Bil-telefon ngħidu kemm l-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna. Merħba l-episodju ieħor tal-podcast, illum fl-studio miegħi għandi ħabib antik tiegħi li ħafna jafuh bħala Jean Paul Attard, jiena nafuh bħala il-G-Dog. Jean Paul illum il-ġurnata immexxi ħanut ta' tpenġija li jġib l-isem ta' Positive Vibrations, però Jean Paul ħajaqsam magħna qatt ta' stejjer oħrajn li jirrigwardaw kemm l-infanzja pjuttost turbolenti tiegħu kif ukoll storja drammatika immens dwar missieru f'relazzjoni ma' l-att terroristiku internazzjonali ta' Lockerbie fost ħwejjeġ oħrajn perswas li ħaddu fuq ħafna affarijiet. Qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja lill-azzjendi li komplu jtuna ġimgħa wara ġimgħa is-sosten meħtieġ biex dan il-podcast isir, jissawar, iseħħ u jasalankom. Dawn huma il-Maple, il-ħabib kbir tiegħi Derek Meats, Free Hour, l-Istretta Beer, kif ukoll Kutriko, Garmin, eCabs, Shoulder Compliance, Agenda u State of CBD li by the way bandu xej xaqsam mal-marijuana li tieħu biex tiġi daħna, spiex ta' fil-fatt għandha kontenut ta' THC baxx ħafna, negliġibbli, però is-CBD qiegħda hemmhekk minħabba uġieħ kroniku li tista' iddewwilek uġieħ muskolari, tajn ukoll biex ittaffi għaw uħud li pruvaw spiex ta' u ħadmitilhom biex ittaffilhom ukoll l-insonja. Aktar minn hekk ħajr lill-patruni tagħna patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tinaqdu mal-komunità tagħna tal-patruni illejla għandna qatt ta' patruni meraviljużi u sbieħ magħna fl-istudio. Dak kollox min-naħa tiegħi issa maġikament ħanbiddel il-ħwejjeġ tiegħi, però mhux qabel ma nfakarkom li dan il-podcast qed jiġi mxandar ukoll fuq Love in Malta. Ġan, kif aħna? Tajjeb, ħabib, tajjeb. Qed nħobbaż narak qudiemi. Wara daw is-snin kollha. Wara daw is-snin. Għalkemm aħna niltaqgħu from time to time Iva. ikun hemm mument fejn sibħin niġi sal-ħanut tiegħek, impartu żewġ idejat, għandek ħafna idejat interessanti ħafna. Għandek ħafna idejat li huma simili tiegħi imma mbagħad hemm affarijiet li ma narawhomx eżatt l-istess u naħseb hija fil-fatt l-iktar parti eċitanti tal-podcast. Naturalment. Li ħajkonna l-opportunità li spiex ta' impartu n-noti tagħna fuq kif nasbuha, però naħseb l-iktar ħaġa fundamentali li nara bejnietna li hija simili li aħna nemmnu fis-sovranità tal-individwu, li l-individwu dejjem għandu l-aġenzija, għandu s-seta, għandu s-saħħa li jtejjeb is-sitwazzjoni tiegħu. U fuq dik ħanaslu wkoll fil-fatt inti għamilt miġja ġmiela. Mhux ħażin hija ta'. Jiena kont nafek bħala il-G-Dog, niftakrek jiena. Mhux hekk. Dik iż-żmien kulħadd kien bil-laqam. Bil-laqam eżatt. Tiegħek ma niftakrux eżatt. Jiena kont bħala John Malija nafek dejjem ġifieri. Tara the one and only. Li jiena kien jgħidu li il-pen għax kont inħobb nikteb. Okay. Ġan il-pen. Mbagħad għamilt ħabta Ġan il-ħamallu, ma konx daqshekk fejn tagħha dik. Imma. Kulħadd kellu xi laqam li ma tantx jogħġbu. Ma tantx kien fan tiegħu. Mhux hekk. U kelli wkoll oħti kienet tajli l-piżellu, Ma tantx kienet tgħinek. Le, ma għal-vena maċoista li kont qed nipprova nipproġetta fid-dinja ma kienx tajnuna kbira. Kienet iżommu gum li John kif bdejna ngħidu. Ija, msawwet. Fl-istessin. Mela, Ġan, nibdew, mela, int għandek storja spiex ta' pjuttost kbira, it-traġett li għamilt inti mhux ħafna għamluh. Ħanibda mill-bidu, mela. It-tfulija tiegħek inti kont involut f'din isa laqda nisranija. Li inti indottrinatek fuq ċertu ħsibijiet. Qabad speċatina l-introduzzjoni tagħha inti. Bħal kollox huma filosofiji, bħal kollox, jiġifieri.
ħanajdu hekk it-tfulija tiegħi nista' ngħid li kienet imħalta wkoll fis-sens jiena onestament nista' ngħid li kelli ġenituri mill-aqwa l-intenzjoni tagħhom dejjem kienet tajba. So ovvjament dawn kienu parti minn grupp reliġjuż. Fil-femit tiegħi għandu partijiet minnu daqsxejn estremi għaliex jiena ma nħobbx u ma nemminx li hemm oġġett wieħed fid-dinja li kollu tajjeb jew kollu ħażin. Allura laqas ħanajt li di kienet kollha ħażina, però hemm ċertu perikli fiha. Pereżempju inta l-età ta' 4-5 snin kont niftakar li kont nisma' kemm il-darba ngħidulhom speeches ħafu l-infern, ix-xitan, id-nub u dal-affarijiet. Jien personali bħala John Paul ma nħoss li ta' dik l-età għandek tiġi espost għal ċertu diskors. Nemmen li dak id-diskors għandek tiġi espost leħi jekk trid inti meta tkun adult. Dik hija l-fema tiegħi. Mhix qed ngħid li żgur għandi raġun, imma jiena nħoss li dak id-diskors lili ta' dik l-età tant tenera li inti tkun għadek qed taħdem biss bis-subkonxju u l-konxju ma jeżistix sakemm talaq 7-8-9. Jiena kont qiegħed nassorbi da kollu, allura jienu nikber qasbis kont naf li nkelli din il-biża' moħbija li inti ġielek tieħu deċiżjoni b'ċertu mod, ħafna insiguritajiet, ġieli kien nixtieq ngħid parti minnha li jista' jkun jeżisti dak il-periklu. U mhux qed ngħid isma' il-laqdiet reliġjużi kollha ħażin, hemm ħafna ħażin, l-onetti varjaw ħafna bejn waħda u oħra. Di li qed ngħid jiena l-familja tiegħi kienet fiha kienet rikonoxxuta mill-Knisja, ġifieri mhux ħanejdilha setta laqqas kienet taqdar reliġjuża li jiena rajt ħafna ġid isir fiha wkoll meta kbirtu da, però ovvjament kien hawn dawn l-filosofiji ċertu sforzi ngħidlhom, sforzaw jew jiddettaw lek kultant kif tgħix ħajtek li naħseb meta jkollok ċertu etajiet, tkun għadek ma maturajtx. Moħħok għadu ma żviluppax u għadek ma tallimx taħseb għalik innifsek, jistgħu iva jagħmlu lek ċertu ħsara. Partikolarment, tista' tippuntalna li xi wħud mill-messaġġi speċa nista' jiena qed nassumi li speċa kienu jgħidulek li inti mwieled midneb li. Mhux hekk kif tajt il-Knisja wara kollox, jiġifieri jiena again m'iniex ħanajt isma' l-Knisja kollha ħażina eċetera. Jien m'iniex bniedem jiena nħobb ngħid il-ġiex naħat. Però iva kif tajtlek il-Knisja inti twieled fid-dnub tan-nisel inti midneb. Imma kien hemm forsi iktar forsi f'din it-tip ta' dottrina kien hemm iktar enfasi. Għasibax regolari, dejjem tisma' stess affarijiet regolarment. Regolarment, issa kien għandek 30 sena u tħall ġo dil-għada, diġà għandek inti diġà għandek il-personalità tiegħek, ħadd id-deċiżjoni tiegħek tul ħajtek. Allura għandek isu dak il-moħħ konxju li qed jarbel x'inti tisma'. Ma meta inti għandek 5 snin jew 6 snin m'intix qed tarbel inti kollox huwa messaġġ, inti qed tassorbi kollox kif jiġi. U da tip ta' messaġġi li inti midneb li tkun diligent kif tgħix ħajtek qed nasumi għax inkella ħadd tispiċċa priża tax-xitan. U daw l-affarijiet mhux hekk. Ovvjament jien ara li l-estremi jdejquni kollha bħala persuna. Ġifieri idejquni kemm l-estremitajiet reliġjużi jiena ma naqbilx magħhom xejn, ċertu estremizmu u ċertu anke l-fatt li ngħid li naf eżatt min huwa naf eżatt xi jrid u da, dik għalija diġà inti m'intix qed taħseb moħħok hemmhekk. U mbagħad idejquni wkoll l-estremijiet l-oħra li inti l-iswed tgħidlu abjad u l-abjad tgħidlu iswed. Ġifieri tawweġ il-verità. Għax kemm fil-Knisja u kemm lil mill-Knisja hemm ħafna nies u filosofiji li jħobbu jgħawġu l-verità llum il-ġurnata. Ġifieri għalhekk inti tittoqgħod attent. Issa biex forsi inti naqra iktar informazzjoni ngħidu hekk speċifika fuq daw laqdiet jista' jiġri fihom. Pereżempju jiena f'di laqda partikolari kienu jekk inti għandek passjoni partikolari, sewa ngħidlu għandek tifel intu qiegħed miegħek fil-komunità f'din il-komunità u għandu jinnaf 16 sena da jilab fil-futbol pereżempju, kapaċismu. Il-probabilità as he goes along, daw ħajdu l-isma daka idolu tiegħek qed tġibu qabel Alla u naħseb li ħart naqqas minnu. Jew twaqfu għal kollox. Jien di għaddejt minna. Sewa jiena riduni nieqaf jiena dinja jien tattoo artist kif inti taf għand il-business tiegħu u jiena bdejt nikkontempla t-tattooing tal-11. Ta' 14 bnejt motor u pinġejt fuq koxti.
Sewa, ġifiri, ta' diġa zaħra kont diġa. Issa, jienu nikber dejjem isni moħħi baqa jem, jiena lem, kont kelli dil-passjoni lej dil-arti. Kienet jaffaxxinan il-fatt li qiegħda fuq ġisem ta' persuna. Xaġa li jaffaxxinanti kienet u għada sallum. Fil-fatt jien meta jpoġġi klient fuq is-siġġu qabel nibda, dejjem niftakar x'unu randi dil-persuna fdatni l-iktar ħaġa sisa ħalli huwa ġisimha qed tafdan. Però jiena nikber f'din l-għaqda kienu jgħidu li għax dika triq ħażina ħataqbad, tista' tkun it-triq tax-xitan, ħatkun imdejja, taf taqlib għal-mara, u ħafna minn daw presumptions daw jiġu. Kif għaqdu l-idea ta' tpinġija ma li tista' taqlib għal-mara? Probabbli, forsi jinnaf għax ġili kollok klijenti forsi jinnaf li jkunu jduħan nofsom marwin għax pinġilhom f'ċertu postijiet, per esempio, ġifieri, ovvjament forsi mbagħad wieħed jikkonkludi li ħadd għamel hekk. Li ħataqa. Li qatt m'għamilta daw is-snin kollha wara 8 snin plus ta' positive vibration qatt m'għamilta. U la jien imdejja u xejn mill-qalu li huma, ġifieri dik diġà torini li huma le ma kellhomx discerniment minn dan Alla, imma kienet ċaġa ta' żniedhom. Għax kieku seħħet, ma nasibx għaddum iktar minn 8 snin jien. Forsi għawek nistaw nixtaru naqra iktar spiex ta' il-motivazzjoni tagħhom. Għax mela fuq it-tattoos nista' nifhem speċa l-ispjega tiegħek kienet spiex ta' artikolata sew li spiex ta' inti minħabba li qed pinġi fuq mara nofsar wiena taf jaff jiġuk daw l-impulsi u tisbalja. Però dat tifel li kienet jilgħab fil-futbol pereżempju spiex ta' x'kien il-ħsieb? Minn hemm mbagħad bdejt nara f'kemm estrema l-ħaġa, x'kien hemm każ ta' violinist li qalulu għax inti l-violini idolu tiegħek, każ ta' sports oħrajn li inti narhom jiena. Ġieli, issa ħanerġa' nirrekapitula naqra biex inkun vera l-estremizmu li qed issemmi. Dak huwa estrem u ħankompli ngħidlek fuq, però nixtieq ukoll ngħid, ġifieri għax nixtieq nkun vera ċar u ġust. Li ġod il-laqda jiena ħanajdek il-punti pozittivi qabel inkompli bil-negattivi biex inkunu naqbilanċjati wkoll. Jiena li ħadd tajjeb u li nara li n-nies jieħdu tajjeb ħafna minn din partikolari di laqda hija li pereżempju inti trabbi naqbu xjenza mhux hawn bħal min xejn mhux xejn laqwa li nagħmel li jaqbil li xaġik. It-tieni ħaġa hi li hemm ġew in-nies il-komunità l-aħwa sejħilhom li trid huma ġenwinament ħbib tiegħek jekk mhux iktar minn ħbieb. U ma naħseb isiru familja tiegħek u jiġri ħassibhom. Ħafna midrabi ħanajdu hekk. Għax aħna umani ovvjament forsi jkunu xi minn daqqit naqaklik hekk iktar, ma li ħassibu jien dejjem rajt il-għaqda qisha taħwa dik rajta wkoll u anki jgħinu ħafna min ikun fil-bżonn finanzjarjament ukoll. Ġifieri daw affarijiet sbieħu tajbin. Sewwa biex inkunu ċari m'hemmx kollox ħażin. Sewwa. Però jien kif bdejt ngħid tat-tifel żered jikber tisma' l-affarijiet, it-tifel ħallih tieħ il-valuri biss int bħala ġenitur. Batla jikber naqra oħra, jaraw jismaw jiġġudikaw, però sakemm qed jikber tieħ il-valuri tajbin. Imma tgħux tħallih jisma' ċertu diskors dik jien. Issa mbagħad tal-isport u mhux sport kważi kollox anything. U l-violini speċjal. Anything that is your passion. Jien fil-fatt naħseb jien tlaqt. Ovvjament għax mbagħad kbirt kont iktar da, però tlaqt propju għalhekk. Għax xiduni bil-fors nieqaf minn dil-arti tiegħi, bil-fors. Jew di fl-aħħar qaluli. Jew tieqaf jew nkella ma tkomplix. Nettilhom fl-aħħar darbu bdejthom kont fi żmien kont iżgħar ovvjament u kienet ħatoħroġ naqa' depression għax bdejt naħdem xogħlijiet bla sens. Arajn impittirlek is-sistina fuq darek u noqgħod imbur inbih is-sosis jew noqgħod imbur fimt. Kont inħossni moħħli, kont inħossni demotivated ovvjament. Tispiċċa biżmien mhux mill-ewwel imma wara sena sentej tibda tħoss issa depressjoni ġejja għax inti għandek potenzjal li jrid joħroġ. U you're suppressing it. Allura dik il-ħsara li tiġri mbagħad. Sa fl-aħħar jiena li mor taħdem daw ix-xogħlijiet Sorry? Xeta kellek meta bdejt taħdem daw ix-xogħlijiet li ma kienu naqa' problemi. Il-kronoloġija bħali inti. Naqa' problemi. L-etajiet naħseb kienu
early 20s ta' mbagħad Ġifieri jiġifieri inti- qabel it-20s bdejt naħdem xogħol. Imma mbagħad għax mbagħad kien perjodu li mbagħad fit-20s jien qabżit li u għamilt ras. Storja għatu Użarmajt, mela- ħanemxu pass pass. Eżatt, eżatt, eżatt. Ħalli l-istorja tkun kollha hemmhekk preżenti. Għax hemm biċċa li meta tajna maċċejfu għajn inżejta. U interessanti. Mela kont qed ngħidlek. Allura huma l-filosofija tagħhom hija li inti jekk għandek xi ħaġa u mhux qed ngħid għal dal-grupp li kont fih jiena. Jiena qod ninnota naqa' hemm ħafna diversi gruppi, hemm minnhom super extreme li dak imbagħad jorbu kważi insanity li mbagħad hemmhekk jidħol perikli kbar, imma mhux kollha xorta. Dak kien in between, imma kien hemm l-estremiet. Mela inti jekk inti vjonilist, jekk inti bodybuilder, jekk inti footballer, u din vera ta' til-full tiegħek għalija inti, huma qed jaraw li inti għax inti sa titraskura l-għaqda. L-Alla, ħadġib din qabel Alla u dal-affarijiet. Jiena dik li tinkwetani, fis-sens li hemm affarijiet li jistgħu imorru lil mill-għanijiet reliġjużi qishom, kultant daw il-gruppi mbagħad partikolarment meta jippatoloġizzaw ruhom dak il-mod estrem li qed isemmijent meta jiġu perikolużi, pereżempju meta kien hemm ma nafx tafux l-istorja ta' David Koresh, jew Jim Jones. Le. Jew dak Daw ta' barra tal-Amerika fejn jieħdu mass suicide jew Jim Jones kien l-ikbar mass suicide tal-istorja. Mbagħad dawk kif fimni dawk laqasu ma' gruppi reliġjużi. Imma jibdew gruppi reliġjużi, ġifieri Jim Jones meta beda kienu jħobbu ħafna pereżempju spunżajr. Kienu jħobbu ħafna x'da kien speċta ma kienx assis, kien tip ta' preacher abjad, imma kien l-unika wieħed li jinżel fin-neighborhoods ta' Suwed u jilqa' kulħadd, jiġifieri kien raġel tajjeb imma biż-żmien minħabba li huwa kien special conduit bejn il-komunità u Alla, speċta hu l-ego tiegħu beda jikber u jikber u jikber. U minn bniedem li kien prattikament social worker li jippridka l-kelma tal-Alla, f'daqqa waħda da sar Alla u insomma mbagħad ħadhom il-Gijana u kien sar dal-mass suicide. Ma dawk offert tal-bisim. Fimni dak imbagħad ma dektorik biċċar li dak imbagħad mhuwiex kwistjoni ta' reliġjon, huwa brainwashing. Ma nafx. Le, huwa naqra estrem, esagerazzjoni, dak super perikoluż, ġifieri. Le, interament. Le, jiena li inkwetawni fuq daw il-gruppi li spiex ta' ma tkunx taf interament. Jiena kont darba fi grupp bħal da. U ma kontx ġej f'punt fejn ma bdejx nifhem interament jekk dawn u mhix ħwejjeġ li għandhom x'jaqsmu mal-ispiritwalità. Jew dan il-bniedem mhux qed jipprova jikkontrollani għax biex ta' hu l-alfa fil-ġerarkija u jekk il-ġwan jgħidlu kien qaluli ġifieri għall-Mother's Day qaluli inti magħna ta' tittoqgħod mhux ħadd mhux dej ommok u jien biex ta' aċċettajt u għattajt il-ġurnata magħhom. Ma tallimt. Le fl-aħħar tal-ġurnata battom jieħdu forx m'għandhom kollha u ma rġarx saqt lem għax bdejt ninduna li hemm ċertu politika speċa dik li tinkwatani fejn hemm il-bniedem hemm il-ġerarkija. Qabel 100% jiena. Jiena naħseb kieku daw laqdiet jiffokaw iktar fuq kif tibni l-persuna bil-valuri u b'viżjoni għax jiena l-iskrittura ormajna fablament ħabba dawk l-affarijiet. Ma anke fl-iskrittura miktub il-poplu bla viżjoni jintilef. Il-poplu li m'għandux viżjoni jintilef. Allora, kieku jagħmlu hekk u mhux jiddettawlek x'għandek tagħmel bħajtek, naħseb li ħafna mill-ħsara jekk mhux kollha ma ssirx. Ma ssirx. Jilek isma' jiena nħossek din hija l-arfin tiegħi l-opinjoni tiegħi, però inti għamel fl-aħħar mill-aħħar li orrajt hekk qalu li għax imbagħad jien għamiltin, imma jiena ma qallix isma' tani ultimatum jew hekk jew hekk. Imbagħad jiena għażilt fl-aħħar ovvjament li ma jiddispjaċini ġej. U kemm domt li laqda minn meta kellek xi fur tajt? Dom. Ta' 4-5 il-ġenituri tiegħi kienu fija allura jien kont inkun preżenti għax ovvjament huma kulħadd iddaħħal it-tfal miegħu hekk. Li għal ċert offert ma naqbilx magħhom dik opinjoni tiegħi. Umbat ta' xi naqbel miegħek ukoll ġifieri. Ta' xi 15-16 qabżit li tlaqtu qlibt id-dinja. U mbagħad ħanaqbeż biċċa storja biex infehmek. U mbagħad ġrat li xi ħaġa vera diffiċli early 20s erġajt ħal fija l-perjodu għax ma kienx kelli esperjenza daqshekk qarsa tagħha
U dikki dit kultant meta jisibu f'sitwazzjoni disprata isek tirrikorri għalihom. Lillum tallimt li mhux hekk għandek tagħmel iżda timbena inti wkoll. U rġajt laqta xumbat dak iż-żmien il-problema li ma rridux nagħmel it-tattoos. In my early 20s il-problema li ma rridunix nagħmel it-tattoos. Mhux meta kelli taħt is-16 dak iż-żmien xej, dak just data, għax inti di laqda ma tistax tidħol fiha qabel kollok 13-14. Uffiċjalment, imma kont Għali karrasek, inti tkun mal-ġenituri, un batta 13 il-ġenituri ħajam l kuraġ biex tidħol, ovvjament biex il-familja tkun kollha bl-istess mentalità, whatever. U tħalt, imma dak un batta meta tkun żgħar, tkun l-iktar stata labibek li jeżisti. Li sbaħ kien tkun carefree u kollox inti early teenage. Un batta ma donx tlaqt. U it-fejt rabbejt, inti minn Birkirkara? Jiena kbirt Birkirkara. Birkirkara kbirt. Jiena propja, imwielet id-dar mammet, dar l-isla, twilittu tammet l-isla jiena. Għax kont maġġel. U battu ħrixt. Ma tantx inbidlu l-affarijiet, bro. Xieġifieri. Għax għadek ir-rejzi għad. Għadnina. Għal-grazzja talla. Ejja, l-eri definitely. Umbat minn hemm ħabba raġuni politiċi kienu għana ħafna problemi dak iż-żmien, jiena twilit fl-82. Il-ġenituri tiegħi marru jiexu Birkirkara. Sewwa, u hemmhekk jiena kbirt. Hemmhekk il-maġġor parti tal-istorja tat-taffiċ tiegħi, insomma. Laħ naslu għalih. Ħanaslu għalih. We promise. Imma qabelek interessani li biex inti id-dar qed tgħix f'din l-ideoloġija, biex qed tissawar f'din l-ideoloġija pjuttost estrema, tissemmi ċertu affarijiet. Naqbel li hemm affarijiet pożittivi, ovvjament bħal kuxjenza soċjali, bħal kuxjenza tal-biberija. U għandek xi eżempju wkoll ta' dik. Però l-len mill-komunità u l-len mid-dar, inti xorta kont tifel tal-iskola, tifel li tiltaqa ma' tfal ta' triq. Mux daqstant qabel kont teenager ma' tfal ta' triq, mux daqstant. Tfal ta' triq mux għetnajlek ġifiri tfal fuq ruħom, għetnajlek tilabu l-futbol. In ġenerali, mux hekk. Kont tara li kienem xaħġa li inti kont qed tiġi esposta li jew xaħġa fil-mod kif inti qed taħseb li tfal l-oħra m'għandhom fl-istess tiegħek. Illum nara, dak iż-żmien ma konx nara, ma konx nirrealizza ta' 6 snin, 7 x'se tirrealizza dak iż-żmien. Dak iż-żmien kollox tinsix subkonxju biss. Sewwa bħal meta inti tixrob ħafna u la daqs tkun taf kif soqgħod id-dar, trid kif soqgħod id-dar, is-subkonxju waslek id-dar. Għax tant rajt is-suq u tant rajt it-triq, is-subkonxju waslek, imma inti ma konx taf x'inhu jiġri. Appell jekk tiskru ċemplu l-ikebs. Eżatt, proset, the best strategy. Issa, illum nara li jiena kont wis protett. Taf kif dejjem ġotek il-kokun. U illum ninota li kien hemm xi tfal kun daqs iktar raff, iktar ma jiddejqux, ma jibżawx, jafu jaqtfu naqra iktar sidurhom. Għal sidurhom. Ġifieri jista' jkun, fimt, ġifieri mhux neċessarjament bil-forsi linkjata mal-għaqda, imma jiena kien ħoss li d-differenza li kont nara. Kont naqa' protett ġo dik. U taħseb li il-protezzjoni li kienu jtuk il-ġenituri, speċa li jagħmlu ħafna ġenituri fil-verità mhux biss nista' dilaqda, speċa x'inti jkollok biex jinġili kolli xewqa li nipproteġi għat-tifla, ma mbagħad naf li l-aħjar jekk inħallija taf kif tfallina jew tmur tkellem il-xattu ma jkellimx lura. Però ħankun fer fuq dal-punt, din ma naħsibx nista' nitfaħħa fuq l-għaqda. Fis-sens jista' jkun li kien parti mill-karattru tiegħi dak iż-żmien u jista' jkun kienet ommi li tipproteġina ħafna, x'missier kien taqbiżlu naqraw kien jgħidilha li għandna. Jekk bela kopi ħalli jagħmilha mhux tmur tgħid lil miss li forsi taħfirlu nofsa, dak f'sijiet jiġi. Jiġifieri. Kienet tagħmilha di hom kienet tagħmilha naqalemmula, imma l-ommijiet men jiena narhom. L-ommijiet għandhom din il-bond ma' wliedhom. Li ma jistgħux jaċċettaw li daw wliedhom ħarġu fid-dinja u ħajweġġaw. Jiġifieri laqqas terġa' nara xi ħaġa ħażina m'għandhom nifhimha. Għax illum għandi mara, għandi 3 tfal u ħajkollna r-raba u nara l-mara. Jien niġġieled mal-mara għax jitfissidhom fejġi li ma jkunx hemm
mhux tajjeb li tfiżilu. In-nisa narhom in ġenerali, ma nafx mhux ħan niġġeneralizza, kien ma ġenerali huma iktar l-ommijiet iktar mill-nisa. Għandhom iktar dell-empatija, però mhux kollha, pereżempju. Mhux kollha li għalhekk qed ma niġġeneralizza. Naħseb jekk kollok tuħu sampil tal-popolazzjoni naħseb. Kun hemm ammont. Naħseb l-istima tiegħek hija. Nifhimha mhix tajba jekk tkun estrema x'l-estrem. Jekk tkun estrema mhix tajba, x'umbagħad ma tix li jitla tifel it-taħarta. Hemm tlaħat asħat ma jrid jilab miegħu eċetera eċetera. Imma ma kienx dak l-estrem, ta' ma kultant naqra kien naqra żejjed. Għax dak huwa riskju għax. X'mbagħad torox fid-dinja u tweġġ iktar. Mhux hekk. Tweġġa d-doppju. Allura ħjar tħallih minn l-ewwel. Rabbi naqra kallu. Mhux hekk. Jew ikun narċisist li hija wkoll problematika spiex minn għalih li d-dinja ddur miegħu. Jekk ikun infisser iżejjed, ma nistax imma nkun ġus ma kienx daqshekk. Ma kultant taf kif. Mela, mbagħad kien hemm punt fej qed tajt inti stess li spiex ta' nibtet l-adolescenza u mill-adolescenza. Naħseb għax inti saqsejt il-paragun bejn u bejn tfal oħra. Ija, eżatt. Naħseb iktar fl-adolescenza mbagħad għandha tidħol laqda fin-nofs. Il-filosofija tal-għaqda. Fl-adolescenza mbagħad iva ngħidlek. Għax peress li bħal kull għaqda u ħaġa oħra għandek il-commitment. Jien kont insib ruħi ħafna waħdi liberu ta' teenager. Allura bomba. Kif kont isib ruħek liberu? Għax ovvjament huma jmorru l-laqat, il-ġenituri, kienu jkunu spiss ħafna l-laqat, u ġili anki irtiri ta' fint weekend u da. U jiena bomba men, waħdi d-dar għanna. Nidħol fi xnirit, noħroġ fi xnirit, nagħmel l-rrit. Fimt jekk ġili kienet tħalli li għax mbagħad meta kbirt naqra ta' meta tkun sar bil-babysitter ma tikber mhux bil-babysitter u mbagħad, allura mbagħad taħrab. Fimt? U bdejt nafex naqa'. Huma again ġenituri mill-laqwa ma nibdilhom ma xejn kull immur lura l-istess ġenituri eżatt. Però huma wis probabli kienu qed jirrealizzaw li waqt li huma kienu jkunu hemm jien jiġu lura niżilhom valenu għalfejn Ġan Paul arrestat. Darba, tnejn, tliet, erba'. Frekwenti. Mela. U bużu l-lotti ta' tfal ġieli ta' ġifieri, mhux dejjem kienu affarijiet kbar. Kont għadni tifel. Pereżempju sieħbi jieħu l-van ta' missieru, noħorġu nduru fis-satejt ta' filgħodu bil-van ta' missieru, niġru bla liċenzja ta' 15-16 sena, fimt. Missieru rrapporta li serqu l-van u daruna xi 7 alfa. U belħuna ġifieri u dal-affarijiet u ma kienux affarijiet serji, imma arrestatu. Mbagħad komplet tigravaw teskala ma. X'mbagħad isek laħat riskju. Mbagħad minn 15, 16, 17, 18, 19 tibda s-suqint, tibda tagħmel ma' nies ġodda. Qabel ma naslu għal hemmhekk, x'taqt isaqsik, kien hemm xi ħaġa ġo min fejn taħseb ġiet ix-xewqat ta' fiċ? Għax kollha ngħaddu mill-adolescenza. Ribellioni, għax pereżempju, mela, di very, very important point, ħanilek eżatt. Mela jiena għax issa naqbdu l-istorja ta' missieri u da. Jiena nixtieq nagħmel punta u biex in-nies jitalmu jgħadru. In-nies li spiċċaw jieħdu drogi meta ssir problema. Mhux qed nirreferi għal dak il-bniedem li kultant ipejjeb joint jew hekk. Nirreferi għal dak il-bniedem li kuljum jieħu droga. Għax intek saqsejt nisa minn fejn ġie għattaffiċu hekk fil-verità kienet ħarba mir-realtà biex jiena ninsa aħjar mitluf minn sensija milli niftakar fil-weġa ta' missieri u l-weġa toħti. Għax jiena rajt l-oħti ta' 19 sena titlef il-vista fi żmien relattivament vera qasir. Kellha xi complications bil-pregnancy tagħha, kellha twins ġifieri ma kellha komplikazzjonijiet li spiċċat tilfet il-maġġoranza tal-eyesight tagħha. U jiena b'dak il-moħħ ta' dik l-età m'għandix ħadd tiflaħ għal jieħda l-affarijiet m'intix iffurmat għadek. U kont nara l-missieri b'depression kiefra tal-biża' li dal-bniedem kien ibbagħti ħafna l-maġġoranza tal-ġranet. Ovvjament jiena ta' teenager ma kontx b'dak il-moħħ għadu ma bedix ikun ewer ma kontx niflaħ għal daw il-weġat. Allura jiena droga kienet ħarba tal-ġenna li għax jekk nagħmel sizzjat imċempel, de sizzjat ma niftakarx il-weġat ta' missieru toħti u da, plus l-insecurity li tikber bihom li jiġu minn ħafna sense of guilt ta' reliġjon. Għax hekk rid ngħidlek għax naħseb
l-ewwel ħaġa nsellu għal Kristin minn hawnhekk. Kristin, għax inti taf għal-Kristin, ħdimt magħha għal-Kristin. Kristin. Issa rid ngħid l-istorja tagħha wkoll, għax dika ċempjon ora. Karattru Ma ċempjon. ma għadix tibki li l-nifisa ta' ġifieri mbagħad ngħidu wkoll. Ma Kristin nagħmel dal-proġett ta' fi kliemna fej bażikament nistudjaw il-komedi u l-kidba, Faħrek ħafna tgħidli kemm hu bravu John tgħidli. Għandha biċċa raġun. Parti i tal-ġen. Vera the life of the fucking party. Mara tal-ġen. Imma inti qabel uħtok li qabel ma ġrad din il-ġrajja toħtok li. Tibda bl-insecurities, John. Jiena jekk jiena kbirt, dejjem ngħidu x'jien ħażin, għax jien ħażin qaluli. Jien twilit ħażin bid-nub tan-niżel u dik l-ora. Ma hija ħażin issa rajt il-bidem jistemel ħażin jista' jkun ħażin mela le mhux qed niskuża l-ħażen jien, imma Madonna dak għażdejt id-dinja fis-sens. Allura inti tkun dik in-naqra insecure, fimt? Anki li forsi ħabba l-assenza tal-ġenituri ma kellix dik ir-relazzjoni ħin kollu kontinwa mal-ġenituri, ma kienx ċertu deep conversation forsi mal-ġenituri. Kont se nsaqsik fuq għadi, taħseb li. L-assenza ma tgħinx, John, ma tgħinx, għax jiena ma nafx jiena u x'kull familja, ovvjament ma nafx il-familji kif għax imbagħad hemm miljun tip ta' ġenitur. Imma jiena naħseb li jekk il-ġenituri jkunu daqsxejn iktar jidħlu iktar f'deep conversations regolarment ma' l-adolescenti tagħhom naħseb ikun hemm forsi daqsxejn iktar konfidenza fiż-żagħżugħ, fimt? Insomma dawn l-insecurities, I cannot blame them on anyone, ġifieri wkoll, ma mistoqsija li nibtet li f'moħħi issa. Għax biex jiena naħseb naqra bħalek, ġifieri il-mentorship tal-ġenituri, naħseb partikolarment fil-bidu tal-adolescenza. Ma naħsebx li kienu jafu. Naħseb jgħallem ħafna li jiġri mbagħad li l-adolescenti ikun qed ifittex mentorship u jsibu band oħra. Diki. Inti kellek mentors li forsi ma kinux. Ara, ommi u missieri ma nistax ngħid li kienu assenti għal kollox ta' kienu assenti biżżejjed biex jiena niżgiċċa u naffiċu kolli naqa' libertà żejda għal dik l-età. Però ġifieri kienu jimmentorjawni fil-valuri tajbin. Insara manki kienu jdawruhom sempliċement għat-tjubija tal-valuri fis-sens tal-affarijiet li joġbuni jiena mill-ġenituri li tgħid isma' aqsam ma dak tipu ilab ma dak it-tip tħalli xwadu mhux hija all right fuck you Jack. Le mhux hekk tkun hekk. Sewwa, ġifieri dawk all right tajbin imma pers kien hemm l-assenza jien kun niġbaraw sekret iktar l-attenzjoni li mħabba li forsi tħossha naqa' nieqsa. Ege mhux intenzjonat imma mhux qiegħed hemm il-persuna tħossha naqa' nieqsa dik l-attenzjoni hekk fim. Allura issa issib forsi ħafa mill-oħra. U sirt inti familja oħra? Ma danx kienet daqshekk tajba, ma sibt komunità oħra ta' komunità oħra iktar mill-familja oħra fl-aħħar mill-aħħar isu kulħadd jaħseb għal rasu, inti taf li meta tkun fi klikka ta' ċertu tip ta' nies. Meta jinqalgħu l-problemi kulħadd ta' rasu mbagħad waħda, ġifieri mhix familja. Imma l-ecstasy kulħadd kemm inħobbu. Mhux hekk. Imma mbagħad when shit hits the fan. Tinstema' sirena u kulħadd tossija cockroach meta għalejx id-dawl. Yes, I understand. Forsi punt tipo li nistgħu nitkellmu tnejn dwaru għax forsi għax neħftit il-hip hop. Il-hip hop, u rjom waħda l-arma tal-Wu-Tang importanti. Mela. Għamel l-arma tal-Wu, apposta l-podcast. Apposta l-podcast u golli. Jek ma tafux, għetam baratna ħafna ċuħti po minn zoppu mal-Wu, iksru li għaldu. Tinsix l-età, si, tinsix. Għanġu fl-idej. Il-Wu-Tang għandhom għaddejjin, najdu tinsix l-età. Għaddem il-series ta' ħajjetom u palissa. Għaddi ma rajtux, men. Rajtu. Tajjem ġiddik ta' xfakrit net importanti li mwaħkila. Jien kont għaxċarċari darba u milt l-arma hekk tal-Wu. By the way, di għamlet li Rebecca l-kollega tiegħi brava ħafna taħdem miegħi nsellmilha minha. Di Rebecca li dejjem issemmi li tgħid li isa naqra saret is-sinsla tal-business. Ħalli ħafna f'idejha, hija persuna driven u l-attitude tagħha ma nbidlet qatt ma kienx hemm mewġ, kienet line dritt. U jien nisek men vera fis-sens m'hemmx lob. Fimt? She means business. Kontent ħafna biha. Kon ħanaqbad ma' Ġulina ma nkunx fer. Kont ħatkun kelb naħseb. Ma nkunx fer dak il-każ. Diġà qed jistenna d-daqqa ġejjed b'allużjoni.
il-hip hop. Jiena speċa. Ma tantx kien influenza tajba ġan, ma tantx kien. Naħseb li Ara l-ewwel net bdejt impejp du l-smoke, għax minn hemm bdejt bl-smoke. Bdejt impejp l-smoke fil-verità għax kont min nisma' balla Snoop Dogg. U Snoop Dogg għadu sal-lum l-ikonografija tal-smoke jekk niġu għalda. Għadu sal-lum, ġifieri l-lum kemm għandu 55 dak ir-raġel. Ilu daħna 50 sena. Ilu daqshekk, ġifieri. Bdiet bil-kurzità, però mbagħad saret refuġju, però mbagħad il-problema ma kienx l-smoke l-iktar l-alkohol. L-smoke xorta kienet problema għax mbagħad meta spiċċajt impejp kuljum il-ħin kollu, tibda taffettwak naqra xed moħħok qed jiżviluppadu. Però mbagħad l-alkohol għalek l-insecurity sewwa, mela jien biex nidher quddiem in-nies u noħroġ ħadd jixrob. Tixrob tibda tagħmel iċ-ċuċati. Mbagħad mix-xorb. Ovvjament il-taqqa ma' nies ġodda, forsi tmur f'posti differenti, tipprova drogi ġodda. U daw it-tendenzi għall-alkohol, kont alkoholiku? Le, mhux alkoholiku, binge drinking, binge weekends, fimt? Imma gravi mbagħad, u ġifieri spiċċajt l-isptar darbtej b'alcohol poisoning, ġifieri. X'inhu l-proċess meta tispiċċa l-isptar b'alcohol poisoning? Tal-biża. Tixnejlek biċċa tal-biża. Għandarras forsi hemm xi jerbi qogħdu attenti. Trigger warning għek hawn xi snowflake. Mela l-ewwel ħaġa li jagħmlulek podcast ma jkunux jafu inti x'ħadd. Għax l-alkohol poisoning jiddehydratek b'tali mod li ma tkunx tista' tagħmel pipi. Ma tistax laqas qatra ma toħroġlok. Allura jdaħlulek pipe mill-parti tiegħek sal-bladder biex jiġbdu naqa' pipi biex jittestjaw ħajru ħadd ħaġa oħra. U f'dak kontni unconscious imma dik ħassejta kollha. Iġiri inti ma tistax tiċċala, ma tistax titkellem. Ma tistax tiċċala għax inti jiġbdulek il-pipi, għax inti ma tistax titkellem. Tistax tgħidilhom x'għandek. Għax tant daħna. Paralizzat minħabba l-alkohol. L-eċċessiv, eżatt. Il-bladder fejn jiġi fil-ġisem. M'għandix Tella diagram. Sewa, mela daħlu l-kateter mill-parti tiegħek għall-bladder u jiġbdulek naqra pipi biex jaraw inti ħaġ drogi oħra. Episodju minnhom kien alkohol biss, episodju minnhom kien drogi oħra wkoll. Li laqqas kont naf li ħadtum tant kont qiegħed daħna diġà. Ara kemm hu perikolus, minn inti daħna. Ok, il-bladder għarajt mhux daqshekk il-bod kont qed immaġina l-kliwi hekk, xorta ġifieri. Ma ħej taf kemm tħossu l-bot mhix il-pipe ġovik. Taħseb li hemm kilometru. Skont biex intmammar ukoll żiedi. Issa dik storja oħra. Le, ma vera dak il-ħin tħoss eternità u vera tweġġa ġifi tal-biża. Issa, ara kemm hi perikoluża, mela jiena xrobt, ħadd l-ecstasy u ma nafx. Għax meta l-għada ġew il-tobba jkelmuni, għallu li kemm mid-baħnan, ħadd l-ecstasy per eżempju, hekk qal il-tabib ma qallix klim, kemm minn tiblaħ baħnan ħadd l-ecstasy, ti maħġ ecstasy għanna, għalli ma jistax ikun, għalli zibnijiele jem testijat. Ma nistax niftakar fl-ebda ħin li ħadd xi ħaġa jekk. Ġifieri ara kemm hu perikolos anke li tkun fis-sakra, mhux mill-fors. Ma insomma. Jiena illum il-ġurnata John ma rridx noqgħod niblejmja kollox. Ma restejtlix il-proċess, mela għamlulek il-kateter. Ħadulek il-pipi, mbagħad imma la darba jistabbilixxu mela daħa. Ituk l-affarijiet li għandek bżonn biex isalvawk hu. Ħseb ituk xi injections u xi drip u mbagħad fucking fingers crossed tu. Ma l-alkohol kollu ta' ġismek dak x'isir minnu? Ma nafx ngħidlek eżatt. Jien naħseb ituk xabba electrolytes u liquids u da biex jisalvawk u they hope for the best. Ġifieri. Kemm ġifieri ħaġa li tista' toqtlok jiena jgħidir li hu alcohol poisoning tista' tħalli tal-post. Nimmaġina. Kieku ma jdalux imutu nies fis-sena bl-alcohol poisoning? Interessanti. Saqsu. Mela, all right. Ġifieri imma inti dawn il-vizzi li qed issemmi kollha jippreċedu, ġifieri inti l-ewwel daqqa ta' ħarta eżistenzjali ħatta meta oħtok tilfet il-vista. Naħseb qabel ta' missieri qabel. Li missierek beda diħel f'depressjoni qabel. Qabel. U inti peress li tkun imdorri l-alla kif jalmulna, inti tgħid kif qed nitolbu biex missieri jfiq u missieri qed ibati isu kelb. U tħodha kontra twemmin li l-ek tawku, ovvjament.
Allura mbagħad tiġi ribelli ġonnu, iżek xala bibi minn Alla b'kollox. Allura mbagħad tieħu dik it-triq. Issa having said that nixtieq nagħmel punt ukoll, jien mhux nitfa' kollox blaming everything but me. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar jiena nemmen li jeżistu nisem barra li forsi għaddew xi ħaġa simili għaddejt jien u ma ħadux drogi. Issa minn jellek jien ma ħadx imma bżajta mhux għax bravu. Fimt? U minn jkun sot jista' jkun li ma jieħux għax sot jien naf. Mhux hekk kulħadd differenti fis-sens. Ma kollox jaffettwa naqra, kollox. Platitudni imma vera. Kemm hemm nies li jmutu bl-alkohol? 95,000 fis-sena. Dik hija statistika Amerikana. Probabbli. Ixini men xħela ta' ħajja. Amerikana u. Hija fl-Amerika. Ovvjament jista' jagħmel ħafna punti politiċi fuq il-prohibition, eċetera, però mhux it-taħdida għalija naħseb. Mela, issa, b'għaddi triq, bdejt tisma' l-hip-hop, bdejt tisma' Snoop, tpejjeb, mbagħad minħabba l-konfidenza speċa tmur klab, ħadd ixħlob biex inti anka tkellem mara, eċetera, speċa tukdaw. Ma tantx kont inkun f'sikti ħa ngħidu hekk. Meta noħroġ, fimt? Jew ħad toħroġ jew mhux ħad toħroġ jiena kont. Ekku. Fimt? Ġifieri, u l-klikka li kont inkun magħhom ukoll hu. Għax jiena fi żmien li tafni inti Havana, l-ewwel bdejt dak il-persuna super insecure ta' tal-biki, nistħi ngħidu jieri. Li tant kont nixrob biex forsi jirnexxilin inkun man-nies. Imma mbagħad bdejt nagħmilha ma' klikka differenti li ma kinux rappers. Kienu kollha minn bil-kara, klikka kbira sew b'saħħitha. U magħhom kibret il-konfidenza l-għonnet li ta' telat naqra oħra. U t-tininet, ovvjament, mbagħad tibda toħroġ ma' tfajliet, għar tħossok tajjeb, biex araħriġ whatever. U ma jfissirx li ma qbajtx nixrob, imma mbagħad ma qbajtx insecure għax anki għandi l-klikka tiegħi li aħna biċċa waħda. Allura jkollok dik in-naqra brotherhood, tħossokx daqshekk waħdek, ġifieri imma mbagħad kont dħalt fil-vizzju fondu x'mbagħad coke, blood dodge. Fimt? Meta tħalt ma' dil-klikka, speċa tipprevali naqra Ejwa. Il-vjolenza kienet tiffigura wkoll. Kien hemm ħafna f'din il-klikka partikolari li ma ħansemmi l-ħadd ovvjament. Aħna konna klikka kbira kollha minn raħal, kollha minn bil-klikkara. U kien hemm ħafna vjolenza. X'konna tant klikka tant kbira li tinqala ġlieda flok nevita u nikluha. Ġifieri. Ġifieri l-vjolenza kienet hemm ukoll. Ma kienx sabiħa. U kienet il-vjolenza kienet taqqatkom? Naqra stradi l-idea. Jien naħseb li l-vjolenza taqdek għax inti jekk għandek klikka taqbes għal ġuġin. S-saxħa fin-numri qiegħda. Jekk inti qegħdin 40 ruħ mhux bħal mela qegħdin 2 jew 3 da. Għandek 30-40 ruħ. Imma jisu jien nħoss li meta grupp partikolarment ta' rġiel jitlu fil-periklu fl-imkien u jgħinu l-xurxin biex. Le mhux jekk. Taf kif isek ta' xi isek taf lil dak il-mien din wara neħdu drink wara u morna tajjeb wara. Imma bluha kollha bluha ġunnu kollha affarijiet li nikkundannhom jiena daw ġifieri. Ma rridx noqgħod fuq dal-podcast jaħsbu n-nies ma jmux jaħsbu qed nigglorifika dik il-ħajja ġifieri. Affarijiet huma affarijiet ta' bluha u ħżiena. Imma iva kienu realtà ta' ħajti dak iż-żmien u kont inħossni safe magħhom. Għax naf li jekk u kif ġieli ġara intortament bniedem ġo paċe li jitkessa miegħek, ġieli ma nkun għamilt xejn, il-verità ma nkun għamilt xejn, sempliċement daġi biex jaqbad ġlida miegħi. U jien fini 5 pidi u xi ħaġa, mbagħad tiġi sibi fih 6:30. Ħares lejn li niżżara sufura ġu ġara. Fimt? U da jiddara su tħossok tajjeb u tgħid jiena hawnhekk jiġri minn. Għandi l-sħabi hawn. Nista' nimmaġna kif taffettwa l-konfidenza ta' bniedem partikolarment li meta kien iżgħar ma kellux il-konfidenza. Mhux hekk eżattament. Kollha għajnuna biex kif tajt l-ego jikberu. U mbagħad anke ġieli ikollok xi wieħed vera tinker mill-grupp. U li għajja toqx tibza ta' għanna hija tifla ħalih tibżax minnu. Jekk hawn xi ħaġa jiġi mbagħad waħna imma toqx tibża anke tkun waħdek. Allura daw in-nies qegħdin anki jippuxjawk
biex inti, anki jekk tkun waħdek, stand straight, toċ tibza. Fimt, fl-istess kien, għal-kem kien hemm ħafna ħażin ta' drogi u ġlied, però kien hemm daw affarijiet tajbin u mbagħad. M'hemm xejn kollu ħażin u m'hemm xejn kollu xtajjeb. Għax minkejja li soċjalment dawn mhumiex affarijiet tajbin u minkejja li tfajt lilek innifsek f'periklu li ma kellek bżonn titfa' lilek innifsek, jiena perswas li xi ħadd li kelmek hekk lilek kien mentor, kien dak il-mentor li konna tnajdlek biex ta' kellek mentors. Għax jien missieri per eżempju, biex naqbdik eżempju, missieri kien jimmentorjani fis-sens ta' Uwejja għalfej għatoqot t-dejja, mur ilab maħħom, ma forsi ju ma jafx li nibża mur nilab ma daw kitfall għax daw jilabu billi wadbu l-ġebel il-xuxin, kont xej snowflake meta kont zan, xa n-neddeq nammetti. Ma daw li, daw kienu jgħidu l-għajja, Anna, tkunx pastit, sejja, ċala, daw kienu jġelu kważi, għan ti t-forma l-psiketijak bod differenti un-bat. Teta xio, daħnati joħraq l-akkaman sħab istess, kważi, fim? U bat, ovvjament, la darba inti tidħol fil-riskju. Mux fiġlid bis kienu jgħidu l-kek. Issa nimmaġna, li huma jimbuttawk biex tirriskja. Anke biex tkellem fajla. Għalfejt t-tiet tkellem, eżek mejjet, dik tistenni, mor kellima. Fimt, ġiviri iġaluk jisom, junu nisekku. Ġiviri, imma perswas li kienem ħwejjeġ pozitivi li ħarġu, anka per esempio di, mur kellem tfajla. Kien affarijiet li l-ek il-self-esteem tijak ħajenu, għax l-ek un-bat li l-ek ta' bitfajla, ħatibda taħseb dwarek mod differenti. U tkun f-situazzjoni antipatika, l-ambjent kien ikun, per eżempju. Da, dejjem ikun mana, per eżempju, naf mux li bis, kun jgħamlu għax skont il-min jittarget jaw dakinar. Fehmti, klikka kbira, taħdem dejjem l-istess, imma kienu kultant jaqbdu ma ġeħat. Issa, forsi l-intenzjoni tagħhom ma nafx kienet, imma jgħidulu, per eżempju, dejjem waħdek xi tittajt biha minn. Kellem mara esek mejjet. Jgħidu lek darba, jgħidu lek darba tibda taqaċ, biex taqaċċajt imma tibda tgħid kos għalfej fiera jien noqgħod lur isni, fimt, isni stja, għandi xi ħaġa nieqsa. Jġibuk nafsik daw l-tip ta' sitwazzjonijiet. Jien naħseb hemm ċertu dinamiċi li huma utli fil-verità, speċa meta mbagħad speċa żejjed kollu żejjed. Imma jiena naħseb li di ma nafx jekkux l-istess speċa esperjenza ta' tfajliet, imma tassubin di li nimbuttaw il-xurġin biex nirriskjaw dejjem naqra iktar, speċa ta' tħejjina pereżempju għad-dinja tan-negozju tħejjik. Mbagħad mbagħad issiba għax inti dik inti kull stage ta' ħajtek qed jifformalek il-mindset tiegħek biex inti tkun lesta għal-stage li jmiss. Ek taħdem il-ħajja verament, ġiviri. Mela, inti għaddej minn da l-izvilup tal-karattru tijak fit-triq, għed teduka ruħek minn din il-klikka kemm xej perikoluża, fej kienem prevalenza ta' droga, violenza, eccetera, eccetera. Fl-istess ħin id-dar missierek kien għaddej minn diffikulta. Minn depression kbira li ġiet ikkawżata l-iktar triggerijata bil-każ tal-Lockerbie tal-bomba, ġifieri jekk nibdew mill-bidu. Jekk niddiskutu naqadi issa ġifieri. Jien naħseb nagħmlu tajjeb li biex naraw għalfejn irid naħrab ir-realtà u nieħu drogi wkoll u tipo jiena l-weġġat li konna ra kienu kbaru. Dak kien bniedem tajjeb. Qabel ma naslu għal missierek biex nagħtu kuntest għal min qed jisma'. Jekk forsi familjari mal-istorja tal-Lockerbie in ġenerali. Jien personalment. Biex forsi nagħtu naqra somma. Għandi idea tagħha mela m'għandix. Tal-istorja x'kienet. Tispjega inti jew nispjega jien. Kif tispjega inti? Bej wieħed u jori, li niftakar huwa u anke niftakar qed nikdeb rajt dokumentarju bel ma ġejt. Jien pur. Purċinel bħal missieru. Mela, bażikament il-Lockerbie kien dalat terroristiku fej kien hemm dan il-flight li talaq minn Heathrow u kellu jmur minn Malta telaq. Le, imma meta l-aħħar darba li s-sila kien minn Heathrow għax dak hemm disgwit jekk telaqx minn Malta jew le, ġifieri issa reġgħet infetħet inkjesta l-aħħar update li rajt. Mela,
li nafu fiċ-ċert li telaq minn Heathrow da biex imur lejn l-Amerika u kif wasal fuq l-Iskozja, partikolarment fuq Għandek raġun, fuq dar-raħat. bomba jaħsbu li telqet minn Malta. Jaħsbu imma ġifieri l-lum rajt dibattitu sħiħ fuq kemm jista' jkun fil-fatt kellhom żball daw. U li insomma l-bomba ħadet waqt li kienu qegħdin fuq l-Iskozja, Lockerbie, Scotland, mietu xi 270 ruħ jidhirli xi ħaġek. U ovvjament daħlu fiha Scotland Yard, l-FBI, l-CIA, il-konklużjoni kienet li kellha x'taqsam il-Libja, li l-Libja kienet spex ta' sejħet għal dan il-lat terroristiku, ikkummissjonatu, tantu hekk li l-Libja eventwalment ħalset 2.7 biljuni minn għalija l-nies li il-familji tal-vitmi, ġifieri speċa daw aċċettaw li konna aħna għandna. U Malta marbuta għax dik il-ħabta kienu jaħsbu li il-bniedem li tefa' l-bomba fil-luggage li sploda tefaħħa fuq minn Malta, mill-airport tagħna, ġo bagalja li ta' ħwejjeġ li xtara minn Malta, eċetera, eċetera, eċetera. Taf għal xi xu jaħsbu hekk imma. Le, issa hawnhekk le, dettal ma. Għax huma mbagħad sabu dik kienet il-prova li konnektat il-bomba ma' Malta. Għax huma sabu x'inti semmejt il-ħwejjeġ. Il-ħwejjeġ kienu mixtrin minn ħanut f'Taslima. Li mbagħad sabu, għax huma ovvjament daw kunu esperti forensiċi, li t-tikketta maħruqa ta' dik il-brand kienet il-mod kif kienet maħruqa kienet viċin ħafna tal-bomba bil-fors mill-chemicals, mill-forensika li letteralment huma lek jasbu li kienet il-bomba mdawra ġu daw il-ħwejjex, ġifieri bekk mbagħad. Ovvjament kien hemm nies Libjani li jaħdmu f'Malta li ġew mbagħad akkużati, għalmen wieħed minnhom żgur kien jaħdem ma' missieri. Sewwa, is-sena kienet 1988. Stijaj sekruta majra ta' di. Alright, mela. 88. Fidejk, bro, ma ġibli stretta għek joġbok, bro. Jina naqril ma' nitlobkom. Bro, isu tijak, għasat, l-eku jien kam jena n-nemma. Fidejk. Fidejk, xiftrit. Fukat menna, allura. Grazzi. Back to you. Back to me. Alright. Mela, bro, fidejk issa tina spiex tal-kuntesta kif. Mela, kif missieri spiċċa f'din is-sitwazzjoni. Mela, missieri bażikament, again nistaqsinix fl-imma se nistadarx na problema. Tallimt mal-ewwel mistoqsija fuq kronoloġija. Mela, missieri kien accountant. Kien studja l-accountant u dan għal kwalifiki ta' dak iż-żmien għadda sparat. Ġifieri ferħanin id-dara x'għadda u l-ħajk u għax missieru kien ta' kulur politiku partikolari, issa saret vendikazzjoni minnu u l-warrant ma rridux joħorġulu da. U da maġina mmorru hemm saqsu jġildu għal fejn drittijiet tagħhom hekk u risposti xej. Fimt? Ħallu jekk pendenti inti hekk. Ma rridux ituh il-warrant. Minkejja li għadda mill-eżamijiet. Mela, le, kwalifiki jemmedin, ġifiri mhix kwistjoni ta' kwalifiki di. Di ma rridux joħorġu l-warrant għax inti di bħal kull liċenzja toħroġ mill-gvern. Mhix ħaġa automatika di. Da bħali ta' artist, nagħmel l-apprenticeship, nagħmel il-kors, nasal biex niftaħ it-tattoos u l-health department tal-gvern joħroġ l-liċenzja fuq dawk il-premises. Sewwa. Ġifiri missier l-istess għadda kellu l-kwalifiki, pero warrant ma rridux ituh. U ovvjament kienu jafu li għax missieru kien ta' dak it-tali kulur. Vendikazzjoni fuq ibnu, fimt? Barra li missieru kien sur mast u kien maruf li kien ta' dak il-kulur u da kien head teacher. Insomma, mbagħad peress li dal-warrant baqgħu ma rridux ituhlu, u ovvjament rrid jaħdem bil-familja u x'nafjien u da, rrid jagħmel familja. U ma sab imkien ħlief mal-Libyan Arab Airlines. Da. Issa l-istorja wara snin ta' wara nħarġux il-warrant u da dika onestament
insejt insaqsi sew fuqa, ġviri, u ma nafx eżatt x'kien ġara. Imma da beda jaħdem mal Libyan Arab Airlines. Issa ħabba l-mindset li kien imrobbi fih da l il-ġeneratur tiegħu ma qatt ma kien trejnjaw ikun entrepreneur. Allora da qatt ma qabad għalissa daqshekk ħammur ar-rasi, nsir accountant ta' rasi, qatt ma mela. Kien jibża jitlaq, kellu paga tajba l dak iż-żmien ħafna, u mbagħad kellu lielna ġifieri. Issa, meta din l-imbirka bomba splodiet u noħoloq dal-paniku kollu, wieħed mill-akkużati, ma nafx x'itnej, ma wieħed żgur kien jaħdem ħafna fil-kumpanija fejn kien jaħdem missieri, kien ikun hemm ħafna u kien jafu sew, x'kienu ħadmu flimkien kemm il-darba. Missiera kien ħabib tiegħu. Kien tista' tgħid li kien ħabib tiegħu. 100%. Jiena ovvjament niftakar meta kbirt naqra missieri kien qalli l-istorja u hekk, ġili qed ngħidlek illum milli niftakar milli qalli hu, però ma niftakarx ċara kristall għax kien f'dak iż-żmien fejn kont inkun klawdi ħafna, ma insomma. Però id-dettalji l-importanti niftakarhom ġifieri ovvjament għax. Però dal-bniedem insomma milli stajt nifhem jien u mbagħad l-ewwel bdiet hekk, missieri ċempellhom għall-isma' alla kemm immur nagħti xi fajs ta' sliema u neqpa' ġej ħdejk. Alla ġiet tlaqt mix-xogħol u xi si oħra nkun ħdejk. U sija sa tgħid li 4-5 wara l-isploda diġà ġieri. Ejwa, wara l-isploda saret it-traċedja, bdew jiġru daw l-affarijiet. Missieri ovvjament ma kienx jaf x'se jiġri żgur. Kien Accounts Administration Manager tal-Libyan Arab Airlines. Kien imexxi ħafna affarijiet hemm. Li biex nikkjarifikaw, il-Libyan Arab Airlines ma jiċċentrawx, ġifieri dal-flight kien Pan Am xi ħaġa, Pan America. Ma kienux l-airlines. Le. Imma r-raġel wieħed mill-akkużati kien jaħdem hemm. Kien jaħdem hemm. Allura ovvjament missieri ħaxokk għax kien jafu sew u kien jaf li hu bniedem tajjeb. U ma kienx ħoss li daħħa jasal qatt jagħmel xi ħaġa hekk. Fimt? Mbagħad darba l-ommi għallek u floksija wara ġi xi 5 sigħat wara. U ommi għaltlu sipu fejqbajt ħadd fidu hekk u missieri qalla dak li kont abjad karti kont werwer. Għax apparentement ċemplulu tax-xogħol stess qallu isma' titmur b'dal-fajs ta' sliema u daħal ġo appartament biex idihom xi ħadd malli daħal sabtu l-bib warajh. U ra erba' Libjani daqsiex. U bdew jgħidulu John, poġġi, u insomma, u joffru lu birra, u da, għallum le, għallum għax irrid immur id-dar, u għallum le, poġġi. Issa mur id-dar għax irridu nkellmuk u da, għallum ħodu paċenzja għax ġat il-mara li sejjer u da, ħanċempilla fil-każ. U għallu l-mawx telefon, beda jaraħ il-telefon kien qiegħed moħbi ftit kodba fuq u hekk il-telefon, kien jaf li hemm telefon. Ovvjament, di ma kienx qed jistennija missieri sewwa. U qalulu tipo għandna bżonn mhux daw li ġibtilna, imma il-files ta' sieħbek tal-amin, il-files. U llhom il-files da x-files. Allura x'jiġifieri x-files? Il-files li żomm inti ta' kulħadd u da. U baqa' jgħidilhom m'għandix files insomma. U ġo moħħu beda jipprova jaħseb x'iridu daw. Qabel ma x'ismu, meta qalulu ejja bil-files ta' sliema, daw ridu il-files tal-amin? Ma qalulux hekk l-ewwel darba. L-ewwel darba reġistritu imur hemm. Biex jgħidulu x'files għandu bżonn. Iva ma kif għamlu għal-biċċa bniedem jibża xu daħal u flok persuna sa perba u għal wara u għed qatt mal-bib biex jintimidawh. U mbagħad jgħidu eżatt x'files iridu. Ovvjament naħseb jien ma rridux isemmu fuq it-telefon. Għalek l darba għallux fuq il-telefon, bat għallum person, għallu rridu l-fajs salamin, bla bla bla. Missieri ma beda jiprofa jaħseb moħħu xirdu jagħmlu daw, għalja żgur. Għalax il-fajs jistgħu jimmanipulaw ma jitfgħu dokumenti fihom xertu mod li forsi jinkriminaw il dar-raġel. Għax is-sitwazzjoni milli fimt il-missierien kienet li l-FBI li dejjem jiridu jitbassu ma f'dak il-każ kellhom il-Panama, allura orrejt għandhom biċċa raġun tal-każ. Għax l-Amerikani jħobbu ta' fint. U Scotland Yard kienu jinvestigaw kollha l-istess każ u Gaddafi rrid ovvjament itihom xi ħaġa biex ovvjament u mbagħad isu taf kif tikkalma u jħalluh kwiet. Jissodisfuhom b'xi mod. Jissodisfuhom, eżatt. U mbagħad insomma kien imbeżza ħafna missiera ġew affarijiet mhux normali għalih u dan ma kienx jibdem tekku tipo. U mbagħad insomma qallu li mallem teoret titla' l-Libja x'Gaddafi jrid ikellmu. Għallu titla l-Libja, għallu x'Gaddafi jrid ikellmek insomma. U missieri tipo ma rridx jitla'
Daw kienu tip ta' nies jew hekk jew tista' tieqaf mill-ġob whatever bla bla bla. Plus li kellhom interess li jridu jkellmu. Fuq daw il-files. Taf jekk kellux biża li jekk il-daw mhux se jagħmel dak li jixtiequ minn għandu. Ġenab se tgħidli li joqtluh, li joqtlu Joqtlu xi ħaġa. jew li jeddu l-familja. Nimmaġina, jiena nemmen li missieri ma qallix kollox lili. Fis-sens ma naħsibx xtaqjej li kollox. Imma jiena qalli biżejjed biex jiena nifhem li kien qed jibsa ħafna l-ħajtu. Għaliex dawn mhux ċajt, dawn kienu nies ta' Gaddafi li ġew ikellmuh, mhux nies komuni. Il-ta' taslima kienu nies ta' Gaddafi, fimt? Fimtek. Is-CIA ħalibjana biex nifdemu. U mbagħad kellu jitla, kieku jinkontu ma konx nitla, għas jekk naf x'naf, imma tela. Ovvjament mhux Gaddafi rid ikellmu veru imma n-nies tiegħu. Mbagħad insomma tela hemm u John Lukanda pereżempju diġà tela x-xufier tiegħu miegħu u John Lukanda diġà ma ħallhomx joqgħdu fl-istess kamra. Normalment meta titla' business trip inti jekk tkun kollegi jekk ħallukom fl-istess kamra normalment. U insomma, u marru ħabtu l-bib qalu ħankellmuk nara lilu biss ovvjament. U bdew reġgħu fuq il-files. Qalu lu rridu daw il-files, għandna bżonnhom. Jekk mhux ħadtina l-files fil-kasajtek, fil-qorti u da xetalina. U qalu John, fejnhom daw il-files, fejn? U baqa jgħidilhom isma' jien m'għandi l-ebda file tal-ebda bniedem. Issa ħankun onest, x'għamel bil-file jekk kellux il-file ma nafx eżatt. Imma jiena li l-feeling li ħadd ma tmissieri li rrid jipproteġi l-dan il-bniedem li hu ħass li kien innoċenti għax kien jafu sew u kien jaf li bniedem tajjeb. Issa l-bniedem jgħidlek taħlef għal ħadd fil-ħajja. Imma missieri kellu din l-intuition b'saħħitha għax kien anke bniedem spiritwali, missieri ma kienx sempliċement bniedem reliġjużu daqshekk. Kien ukoll spiritwali u kien wajs ħafna. Jien naf għax għamilta miegħu biżżejjed anki fl-art tiegħu ukoll kont nara ċertu werf ġufija. U qalulu mela la matriċi tiegħu ħantuk 80,000 Maltin biex nikkonvinċuk. U missieri ma tantx kellu karti xilab, qalilhom u laba li hu bniedem korrott u qalilhom 80,000 jien nieħodhom niġri nieħodhom. Għand il-familja nixtri post, għalilhom tal-ġennu, għalilhom imma jien m'għandix file, għallu mela t-tixet, għallum ma nixed biex, minn xiex ħan nixed, fejn huma l-provi, għax se nagħmel. U baqgħu jippressaw ħafna u meta kien il-Libja skont mbagħad wara t-tabib u da leħaq ċertu threshold ta' biża' li trigeljatlu chemicals li ħolqulu mbagħad chronic depression, għax depression tal-papa kienet serja ħafna, kien jieħu pinnoli spiċċa fl-aħħar 28 kull jum. 28 pinnola differenti kull jum kien spiċċa jieħu da. Ġifieri bl-istress li kkawżatlu dik il-laqgħa waħda ivvelenatlu s-sistema. 100%. Tnej propri għax dik taslim u mbagħad dik tal-Libja. U mbagħad beda jħossu li mill-Libja mhux ġej lura. Fil-fatt qabel tal-Libja ta' itra l-ommi miktuba stiljata għalla jekk ma niġix tija l-kummissarju, dak iż-żmien kien George Craig kien joqgħod bibna bib magħna, alla tijielu għid ta' investigazzjoni jekk ma niġix lura. L-ommi għalela, tista' timmaġina l-ommi. Ommu kif għexita dik? Ommi mara b'saħħitha tal-blieħ imma miskina, abbrat ma' wiċċa, ġifieri, l-missieri uħtija kien bidrogi men. Blata dik il-mara, ġifieri għalhekk ma nistax niddiskredita umbat ċertu support li għatu daw laqdiet reliġjużi, jien attakka l-verità, jiena jekk ngħid isma' jagħmlu l-ħsara b'dan il-mod, jagħmlu l-ħsara b'dan il-mod. Imma ommi s-saħħa tagħha ġabitha mill-ispiritwalità fl-aħħar mill-aħħar. Għax daw mhux affarijiet fiżiċi. Inti fiżikament ma telibx daw l-affarijiet, inti dawk bil-mindset, bil-spiritwalità tiegħek telibhom u tibgħaddej. Ovvjament kif tida tgħixha b'ħafna biżgħu dak iż-żmien ġifieri. Mbagħad kien hemm wieħed jafu għallu John għallu ħanqabdek taqsim l-airport u tiġix iktar law, għallu tiġix law Libjan kien li kien jirrispettaħ lilu għax kien jaħdem ukoll xi minn daqqiet jiġi Malta. Libyan Airlines il-Belt Valletta hemm kienu. U missieru mbagħad ħass gut feeling għal l-aġita għalli ġab li taxi u telaq. Qabad l-airport ġitu tajba u ġilu ra Malta. U naħseb induna, to be honest, li għamil ġuċata. Xkuku jien ma nitlax, u daqsek spiċċa u ma nitlax. Ma bdejna ngħidu l-ewwel li da biex ta' dawn perikolużi ħafna ħafna, xort jistgħu jilħuk.
Diki, naħseb. Speċa l-għazla l-oħra kienet Tistaħba. migra bil-familja b'kollox, band oħra u m'għandekx garanzija Li mhux ħajsibuk. tagħmel omrok Għandek tħares raġun. minn fuq spallejk. Għandek raġun, għandek raġun. Nis b'seta kbira. Iġri l-lum nista' nifhem jien, missieri minn xi ġadda minn. Naħseb kwalsiasi bniedem naħseb ikollu problemi seri wara esperjenzi inti tħossu ħajtek medda. U da ma nafx il-perjodu ta' żmien eżatt kemm da maddej. Għax imbagħad wara dik is-safra għalshom qatawna album li jakkwistaw dan il-file u isom mbagħad ħallewh. Għax imbagħad to be honest jien naħseb li ħallewh għax ħarġet il-verità u ġie akkużat El Megrahi li kellhom xi provi li hu kien, ġifieri. U weħel balla ħabs mbagħad l-aħħar sena ta' ħajtu ġi releasjat għax kellu kanser terminali u ġi releasjat l-aħħar sena ta' ħajtu għandu. Rajt video interessanti l-lum ukoll tal-Megrahi li da l-aħħar ħaġa li qal jew waħda mill-aħħar affarijiet li qal qabel ma miet. Speċa baqa jsostni li hu ma kellu xejn jaqsam ma traġedja, ma l-attakk. Baqa jsostnija. Ija, u isemmi lil da minn fej da ix-xhieda Malti. Li Mhux Malti, Libjan ukoll kien. Li da wieħed Gawċi. Tal-ħanut. Tal-ħanut. Waħda l-aħħar affarijiet li qal spiex ta' nixtieq niltaqa' ma' bejwet u ieħor paraphrasing, nixtieq niltaqa' ma' da Tony Gawċi li qed jgħid li jiena dħalt fil-ħanut tiegħu. Jiena qatt ma dħalt fil-ħanut tiegħek, però naħfirlek imma kun naf li weġġajtni ħafna. Pero baqa jisosni ġiri l-axar ħagġa jekk issibuħ dal-video ikun tajjeb li jintella. Għax din biċċa mill-istorja Maltija li perswas li ħafna nis jew nesew jew qasbis jafu li jeżistiet. Mela, inti mela waqt li qed jiġru qed nitkellem fuq fucking powder keg hawnhekk ostja. Xi tkun di? Powder keg isu taħlita ta' elementi li isu meta titfaħħom waħda mal-oħra jikkawżaw l-eksplużjoni. Ejja. U bej it-tfulija fil-laqda li inti mbagħad irrebellajt minna u l-drogi li alterawlek biex ta' kif taħseb u mbagħad oħtok kif daħlet l-istorja? Oħtok kellha 19 u Oħtok bażikament ta' 19 kienet pregnant bi twins, Julia u Milena sel-milhom minnaw. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Anyway, kienet pregnant bi twins u ħabba li diabetic komplika ħafna l-pregnancy, kella kidney failure moment minnhom u kawża la xi vini li nkisru fajnija jidirlin. U allura formaw la problemi fajnija li tilfet ħafna l-maġġoranza tal-eyesight tagħha ta' 19 fl-aqwa tagħha. Fimt, di tfajla li kienet għada, tengot top ħafna l-ħajja u ovvjament tiġri barra ma' sħaba u ħaġa oħra u tuħu pjaċir u tgawdi l-ħajja u f'daqqa waħda inti tiġi li inti tara kważi xejn. U jiena rajt qed nartnejx magħhu, qed nara għax fil-bidu inti mhux mal-ewwel tagħmel kuraġġ fil-bidu jidħol disperamentu. Qed nara ħattija rasa għax di fil-li tara u fil-li f'daqqa waħda ġurnata wara l-oħra da mhux wara xi 3 snin da kienet fast il-deterioration tal-eyesight. U dik li kien ovvjament in-nies li nħobb missieri waħdi u n-nies li nħobbu. In the meantime mo ommi qed tiġġagilja da kollu minn li niktar barra mill-li ġewwa, nidħol norqod nidħol dar fil-5 ta' filgħodu dal-kummedji u ħafna drabi mċempel, l-oħti bil-problema, l-missieri bil-problema l-oħra tal-biża u ġifieri jiena ommi ħanajdlek ma jagħmlux l-Iron Man, ommi għamlet l-Iron Woman kienet ħanajdlek tal-ħadid dik il-mara tal-ġen. Titanium, x'isma' ommi Josephine, salu menaw. Josephine. Nselmu la menaw, maraċ kejk namma kbira fl-istessin. Biex ta' statura zaħira bħali zar minnu, ovvjament. U minnem l-emmissir, ovvjament, baqa ovvjament jispajra li għum, bata xumbat bejek, bej forsi. Xini, meta taħseb fuq għax da missirek essenzjalment is-sagrifika ruħu għal xaħat ieħor. Jien ek rajta, fil-fatt dik kellim naqfu, emozjonajt naqaruħax ovvjament.
Kien raġel tajjeb ħafna, ma kieku jien ma nafx għandix il-gazz nagħmel. Għax dik hija ħajtek hija l-ħajja li għandek inti. U da iva, da biex jiddefendi dal-bniedem spiċċa f'sitwazzjonijiet vera riskjużi ngħidu hekk. Taħseb li dik is-sura ta' sinsla ta' bajt ġejja mill-fatt li dak il-kuraġġ eroiku ġejja mill-ispiritualità? Tiegħu hija ta' definitely. Għax dak Għax minn fejn kella, minn fejn missieri. Ma kellux trobbi eżemplari, mhux qed nidħol imma naf li ma kellux trobbi daqshekk tajba, kellu ħafna problemi d-dar. Missieri u bata ħafna minn kien żgħir ħafna. Tipo rid jaqdef rasu minn from day one, ġieri. U ovvjament dik tik naqra sinsla wkoll, però l-ispiritualità hija xi ħaġa li l-bniedem. Again, per eżempju, iktar spiritwali mill-reliġjuż, però l-iskritturi jagħmlu ħafna sens f'daqqa toqgħod taqra ta' reliġjoni differenti. Però l-ispiritualità tiegħu id-distinzjoni it-tjubija tiegħu ġeltu jaqbes għal-bniedem li kien konvit li da innoċenti da ħajsalbu għax da ma kienx ħajħel il-ħabs, da kienu ħajtellgħu il-libja jdendluh. Jiġifieri biex jgħadda f'jgħidilhom ara ħaqtilnieh, issa l-ħaruf lest issa ħallu nikwiet. Fimt? Ġifieri u missieri kien kellu a deep knowing, kien isu jaf li jekk ħajamlulu, kien jaf li ma kellux jaqsam xejn għax kien baħabuh kien jgħidu good boy jekk baħabuh, fimt? Immaġina inti. Ma nafx għandek xi xatt qrib tiegħek, mhux familja ma ħabib, kollegu x'inhu. Li taf inti li ma jasalx jagħmel dal-affarijiet, fimt inti. Għax il-bniedem ħajdlek taħlef għal ħadd imma anyway la taf minn. Mhux għax qed taħlef u ma taħlifx di. Ti taf li bniedem tajjeb u taf li l-daħa joqtluh daqshekk. Biex ikollhom scapegoat. Le l-ikbar dilemma morali. U daħal għalih u spiċċa ħażin hu. Le u letteralment għażel il-ħajja ta' dal-bniedem fuq il-ħajja tiegħu. Hekk tiġi hu. Law kienet jibż, fis-sens li jekk il-psikjatra għalkom li tant kienet jibża li velena ruħu, li da minkejja dik il-biża. Baqa ma taħx. Men, dak kuraġġ men. Jiena li dak fucking kuraġġ. Kien bnidem ta' vjera, jiena. Li qed iħoss il-biża imma xi ħaġa qed iħoss biża kbira u erwritu u fl-istess ħin jażel li fuck it mhux senċeri. Wara kemm kellna arja Havana. Nasib situazzjonijiet juruk verament minn int, ġifieri, daw juruk minn int, mhux minn t-provaturi li int, ġifieri. Jiena għadda l-podcast huwa rigali nawejja li jax ili ma nerġa' nevalwa naqra ħajti kollha, u ġifieri law net napprezza minn kien missieri verament kien bniedem bil-bajt bil-Malti pur ta' sinsla il-veru raġel hekk li nixtieq inkun bħalu xi darba. U anki għax missieri għamel 10 snin marid bi chronic depression qabel miet. U missieri ba jaħdem sal-aħħar biex aħna ma nqosna xejn. Issejli li men dik id-depression kif tmur għax-xogħol men. U ma tgħidx kellu xi ġob. Taf kif, avventures interessanti, accounting, do in a way, b'rispett kollu kull accountant ġew minn ħobb xogħol, ma accounts administration manager, ma dak il-mart qed ngħid, dak il-mart ma kellux xi xogħol uplifting, fimt, ġifieri. Jiena għalija ovvjament missieru għal eroj tiegħi u napprezza li inti wkoll tara bħala bniedem. Bħala bniedem tajjeb. Erojku hija l-kelma bro. Erojku kien. Ma tistax kun iktar eroj minn hekk. Ma tistax, m'hemmx livell ieħor. Li inti tażel li inti ħażomm mal-valuri. Fuck man, ħażomm mal-fucking valuri tiegħek. Minkejja li kien jaf li innoċenti, kien ma kien jaf li innoċenti, kien għax kien qalli jiena kieku ma kontx naf 100% fil-profond tiegħi ta' ruħi ta' qalbi kieku ma kontx nagħmelha. Li ma jien kon naf li dal-amin ma kellux jaqsam. Ġib il-whisky bro. Fejn huwa? Xaru kaza, l-whisky mal-art. Xaru kaza. Madonna patru. Il-whisky mal-art. Grokka l-paħabib tiegħi. Grokka xieħ mala għal Johnny. John kien jismu by the way. Ġifieri. Kellkom l-istess isem sieħbi. Jalla xi darba konna l-istess qalb. Grazzi ħabib tiegħi. Grazzi lilek. Mel dak għal John George Attard. Issa, mela, wara dan kollu ġifieri, interessanti li taraw koll il-maċan jena mbagħad tibda toħodra. Konna l-forum ta' depression, minn hemm depression u hemm depression, ġifieri, x'missier mbagħad mit ta' 49, żgħir ħafna.
illa li xumbat iffurmat lu dil-anġina f'qalbu, it-tobba għallu li n-operawk miex xejsa fil-ħodu tkun sew, n-operawk u miex daqsek maġġuri, imma ma taħħomx dak il-ċans, ma l-lejl miet il-pa, ġiviri kien miet, ma l-lejl ġlida mommi, għax miet fil-birthday tiegħi. U ġlida mommi, għax rida tagħmilli surprise party, u ma ridiċ għaltlu xqiet l-isptar, qiet ħażin, għaltlu surprise party, għall-amur għamillu. Skużawni, dak is-surprise party, ovvjament, 10 su jibsa wkoll. Again, prefjera surprise party li ovvjament oħti tħassru xqiet l-isptar, eċetera. Fil-fatt għallara ma tgħidlux qiet l-isptar. Inti pol-papa fejn, fis-sens għalt li let jaraw naqraw dar, għalt li tafint, mux biex tħossu tajjeb dal-axħar, għalt li dox l-inkwita xej grav imma. U rrit li orraj tajdlu li forsi qiet l-isptar imma mux għax grav biex t-tijum jimmonetarjaw. U jina surprise party men kienem tfajla stednu ili, kienu jafu li toġobni, xrobna u ħat pjaċir kienem xabba kollegi, xabba ħabibu għamlu da surprise party. Kem kellek zminu għek? Taf li strin eżatt ma niftakar xie, jidir li 21 xaħġek. 21, jidir li. Ġi toħdunix. Insomma, u dar-raġel tara su jibsaw qalbu kbira għalla jekk ma tagħmelulux. Naqla l-wires kollha u niġi jissa d-dar. Alla. Insomma. U għamlet li dal-parti nxob ċarbat boss, ovvjament. U f'nofs tal-lejl minn jina ġiġi ta' finti tkun għadek għazdejt irkupra u ġit qajjimna għatli għatlix il-papa għatli mux qiegħed tajjeb għatli ħammur. Kienu għaddu san lu għal-isprar, tista' timmaġin kiex jeżisti Mother Day ġifieri. U jien xin startet il-karozza ħansuq, indunajt, miet, żgur. Ħassejta mill-ewwelek. Imma l-verità pura li jiena meta mit missieri, jien kont naf li dar-raġel kellu bżonn jistrieħ men. Jill-ewwel net illum il-ġurnata bej l-istudjajt, bej deep knowledge u l-esperjenza jdu da. Jiena ma tantx nemmen fil-mewt bħala tmiem. U assolutament mhux mod reliġju. Jiena nispera li ħajkunaw ta' minn ħajsmani, forsi mill-familja mill-ħbieb, forsi xi assissin ħbieb tiegħi, nispera ma jeħdux għalihom, imma jien ma nemminx fil-mewt u l-ġenna u l-infern bħala mod reliġjuż. Ma jiena nemmen li aħna enerġija u l-enerġija meta dil-qoxra tmut ma titransferja biss. Ma tiqafx teżisti. Fil-fatt mbagħad li nagħtlu fuq self-development nispjega xi affarijiet interessanti wkoll. U dar-raġel insomma ħallina, imma jiena għalija straħ. U meta tħanna l-isptar eżatt sibni ħadd jagħmlu resuscitation u da, imma jiena rajtu fajnieh rajtu li tela ġifieri. U ommi qabdet werżaq u tippenikja miskin ovvjament. U jiena mort qedtilha imma straħ. U għalt li s-sob sura li għalt li l-għara kienet b'dadija tal-ostra dak li. U kien hemm il-qassis biex jikkonslaw dal-affarijiet u hekk u da. U jien l-għol ħaġa li għamilt, insomma, kellu dan il-naqata ċoker ta' d-deb salib miegħu u mortu ħattulu mal-ewwel. Dak il-ħin, għastajtom ċans. Jien qalaw minn miegħu kompletament li tobba. U bajt idejh bil-wifqa hekk, insomma. Dak il-ħin ovvjament ma kontx imdejja, ma kontx qed nibki xejn minn da. Dak il-ħin ħassejt li vera missieri fl-aħħar straħ. 10 snin ta' tertura men, jien nippreferi mmut mill-ewwel. Milli noqgħod ngħaddi minn dak it-tertura x'da depression jien niftakar missier li jibki. Raġel bħal dak by the way mhux bħal kien raġel twil u fih raġel u taraħ jibki u ma jafx li qed nisimgħu forsi nqiegħed fis-salot, qiegħed fil-bathroom ommet taqtalu naqaxar u qed jibki tidla ma niflaħx nixi iktar ma niflaħx qed jibki jolfoq ta' ġifieri. Dawk huwa l-momenti weak ta' missieri, imma missieri kif bniedem powerful ħafna ġifieri. Missieri bidel il-ħajja ta' ħafna nies. Ġru kien jikkategizza iva l-Evanġelu dal-affarijiet hekk, però kien bniedem dirett one-on-one ħafna. Ġifieri kien anki jistiden in-nies id-dar tiegħu jkollhom problemi serji, jiddedikalhom ħafna sigħat biex jgħinhom. Ġifieri kien bniedem dirett ħafna, ma kienx ġast dotrinar u kien iktar spiritwali, fimt? U kien prattiku wkoll. Kien prattiku immens, ma kienx daqshekk dogmatiku. Ġifieri ma kienx daqshekk dottrina. Kien iktar. Kienet taħlita u di ħanaddu għalija fit-tieni parti tal-podcast, kien
fis-sens spiritwali imma jżewweġa wkoll mal-azzjoni. Mela, le missieri kim bnidem. Ovvjament bnidem jista' jitbajes tax missieri imma le, missieri kim bnidem bil-bajt. Missieri kim bnidem kwiet, edukat u jirrispetta l-kulħadd, però jekk iddaħħaq miegħu ta' veru ikesħek. Ġifieri jiena f'ħajti niftakar qabżitlu 3 darbiet u vera I cherish those moments. Għax rajt il-dawn nies jibjadu. Allura vera ħadd pjaċir. Darba minnhom ma kienx hemm nies involuti, kien hemm persuna ħamma x'ngħid minni. Għax kulħadd jafa. U kienet tagħmel l-ara dem is-sakru bil-karozza. Is-sakru. Għax jgħid il-persuna u nipparki kif irrid. U darba first, reverse, xitlet darba tibbutta xi ġiġpiedi ġabu lek il-bumper u sa. Hekk kumbatek. Wara xi 5 snin jista' porti kumbatek. Ġifieri ma kienx biex xi pastiet slaqqas xejn anzi. Le, u kim nidem prattiku, kim nidem kien dak ir-raġel tad-dar li jaf isewwi jagħmel kollox li jiena qasli mweħħel mus ma rridx inkisrilkom kull maw. Jekk tiġi d-dar tiegħi titħaq taqla dak il-frame u hemm seba' imsimmer mawġin, jiġifieri kollha u l-ħajt imkisser. Qed nitħaq bik imma l-istorja dak jiena hija l-istess. Alright. L-istess eżatt, bro. Ġifieri nimmisjaħ ħafna, però il-bniedem meta jiġi f'dak l-istat ta' vibration, f'dik tip ta' depression daqshekk baxxa, il-bniedem ma jkunx verament jiflaħ iktar mill-ebda pjan tal-ħajja la fiżiku la mental u spiritwali. U dak kien il-mument tiegħu li jitlaq minn ma setax. Il-ċoker għal fejn lajtulu. Ara, biex ma jħodulu ħadżgur. U kien joġobni, ovvjament ħan irrelata xi ħaġa ta' missierju. Biex iżommu għalik. Ija, mela biex nżommu għalija. Bħala rikordju ta' missierju. Ironikament, dal-ċoker ma nistanżibum kien illum il-ġurnata. Memx tagħmel. Imma gawdejtu għal snin twal. Issa jaf insibu xi darba, għax da meta jkollok it-tfal żgħar. Taf tmur taqla sodda gwarda robba sibu taħt. U jfeċ minn ma trid xejn. Ma insomma. Mela, għax aħna nitfaw kollox f'kuntest, mela di ġrat, speċjal mewta ta' missierek ġrat, meta inti naħseb kont fl-apiċi tal-użu ta' drogi. Għax umbat il-weġġet ta' missierek kienu ilu, tinsix 10 years bid-depression. Dejjem nittama li ħajfiq, ovvjament bdejt nara t-deteriora s-situazzjoni, u bat realizzajt li da mhux ħajfiq. U bat toħti ma stajx naċċettax, miskina tiflaxi. Kienet l-opposti għaj Kristin kienet tipo party animal xorta. Imma uħti kienet dak it-tip. Ta' millek li l-ħavana tixrob. Umbat mur la data tijaj level u ġibu full. Uħti dik mux jien. Pero għat ma kienet dak iż-żmien kont ziblu jien. Għat ma kienet zibla fa. Allura dik li ġrat lila b'dak il-mod jiena daw kienu żewġ triggers maġġuri plus l-insecurity li jiena jisma' ħarba fi droga għax meta tibla tnejk sa żew tagħmel lejle bup ma tiftakar f'xej u għandek lejli mqaċċat fi pjanet oħra. Ma l-calm down? X'inhu? Kif kienet il-calm down tiegħek mill-ecstasy? Il-calm down ġifieri il-hangover qed tgħid inti jew meta tħoss l-ecstasy ħirġa minn ġismek kif kont esperjenza? Tibloħra. Le, apparti ċe. Le, imma punt ħatija fiblar. L-iktar hangover li kera tal-ecstasy, minn kull ħaġa teżisti x-xorb u l-ecstasy minn. L-ar hangover dik. Tamel 3 tim, ma tistax tiġi ftija kisu. Jow jumin. Sensitized mid-dinja. U tal-kok, insomma, naħseb kolla l-armen. Tal-kok tqum indannat, għax il-biraħ kellek €1000 l-bank kullu għandek 0. 0, tqum indannat, għax flejl wieħed rna xielek taħraq xar paga. Meta kont naħdem. Anka għax inti mux fuq kok biss tispiċa taħraqhom. Tispiċa taħraqhom għax inti kollok konfidenza. Tħossok għalla rikross. Miljonarju f'daqqa għalla. U tkun galantom tħala sirrawn ġil-gulħat u kok mela għandek 4 gram u fresh line eżotijak mġiek. Kulħad jiġu għalla vacuum cleaners. Ġiviri, u għandek oħra u inti dak l-ambjent ta' finti, kulħadd ikun fl-istess isu vibe. U jinnaf tfajla l-osti dak għandu kok, għanda fan għahdejhom jgħu. Naqmin kollu xek kollu the life of the party. U mux jek, allura ovvjament, l-għada tqum u tgħid kemm nixtieq immut. Għatellet tibbat li xintrit nirranġalek xarek flok għandek ras isa ta' anfut. Il-kordjalità li fuq l-screen kitbit li xintrit nirranġalek xarek. L-lum ġejt armata. U l-lum għanda petne u għul.
Stija xin trid nirranġalek xjare. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Jiena l-ħaxixa ma bdejta aktar tard minnek. Kemm tkun iblaħu kultant. Ma insomma. Da ġifieri rajt minnu inta stija. U taħseb li fih il-verità. Ija, mela, għaxu għara, jiena, issa nitkellmu fuqha fil-xismu, ma jiena nemmen ħafna fis-sovranità tal-individwu. Xi tittajt bija l-kelma Ġifieri sovranità li tal-individwu? l-iktar ħaġa importanti li r-raġuni l-punent jaħdem iktar minn soċjetajiet oħrajn u għax l-ewwel qabel kollox jipprieġa li l-individwu għandu intrinsikament xiex? L-indipendenza tal-individu l-istess tista' tgħid ġifier l-indipendenza. Eżatt, li għandu indipendenza u għandu valur intrinsiku. Mela, żomma x'qed jgħidu li qegħdin rolling. Alright, mela. L-umanità għandu l-valur. Kull uman għandu l-valur. Eżatt. Flis le. Komunizmu, Eżatt, anka pereżempju l-idea ta' demokrazija ġejja mill-idea li isma' mhux l-istat jiddetta lill-individwu, imma l-individwu jiddetta min ħajjieħu l-istat fidejh. To be honest, però dal-aħħar, speċjalment dal-aħħar sentejn tal-Covid, ħassejt li m'għadniex daqshekk hekk. Li hemm ċaqliqa ma xorta mhijiex gravi, speċa ma nistax nikkuntrasta il-punent. Le, ma naħsibx li naħseb li kienet gravi, għax jien ħassejt li l-perjodu tal-Covid issa ma rridx nitlob lin-nies lill-pubbliku ma joqgħodx ikun daqshekk f'dal-kumment tiegħi ma kienx daqshekk partiġan. Jiena nħoss li kollox se tmexxa ħafna ħjar fis-sens li ma nħoss li kellu jkun daqshekk il-bniedem l-individwu imġiegħal bil-fors fejn kien hemm is-sens iva. Imma mbagħad pereżempju mhux rajt ħafna memes u posts jiena ta' qed isiru l-meetings b'Alla jbirek Covid mhux problemi issa ġifieri. Le, meta tissejjaħ elezzjoni l-Covid jaħrab. Appuntu, ġifieri mela allura l-ponent f'daqqa waħda issa sar daqsxejn waħda. Le, ovvjament il-punent mhux perfett, sewwa. Le, il-biża' tiegħi mhux li mhux perfett, il-biża' tiegħi li jsir eżattament bħal komuniżmu, faxxiżmu, għax jien ħassejta ħafna dik. Issa min ħajpuntu konspiracy Le, għara, jew qed tgħix f'dinja jew m'intix. hija xi ħaġa minn ewwel id-dinja li meta l-bniedem jibda jibża, l-ewwel ħaġa li jibda jagħmel huwa li jirrilaxxa d-drittijiet tiegħu lill-awtorità iktar għolja sabiex dik l-awtorità iktar għolja tipproteġġiha. Allura jiena jekk nipperswadik isma' bħalma ġara pereżempju bit-terrorizmu. Isma' moħħok hemm għax daw kellna Twin Towers, kellna dawn l-affarijiet kollha biex da ħajkollok tħallina nispijawlek fil-mobile, fil-ġid tiegħek. U inti minħabba li tibża, biex ta' hemm trade-offs biex ta' reali fis-sens. Per eżempju, immaġinak, per eżempju, inti tmur l-airport, u l-airport idej u lek għajnek, għanna jnazzaw, u jgħadu lek il-ċinturin, un batterġa d-do, inżazzarbu, tajt il-spiċċajna, xie stat Orwell għanda. Imma fl-axar mill-axar, jien xorta nipreferi. Milli tisplodi bomba fuq l-aeroplan. Le, u l-istess il-kollox, il-vaccinations, il-restrictions u kollox, jiġifieri, għax inti tajt, imma jekk neħu l-vaksin, hemm ċans kbir li ma nispiċċax l-isptar jien jekk taqbadni l-Covid. Il-problema hi li allura għalfej pereżempju jiena l-fażolli ta' nara meta pereżempju kienu joqgħdu jippubblikaw li miet waqt li kien pożittiv għal Covid. Imma żomm miet bil-Covid jew sempliċement waqt li kien pożittiv għal Covid. Għalfej din il-fear mongering jiena dak idejjani mbagħad. U trasparenza fejna. Għax jien kelli Covid u l-mara tiegħi kellha wkoll u l-mara tiegħi kienet full-fledged tagħmel ġimgħa bid-deni u żibel ġiet. Jien għamilt 5 ijiem u għaddieli. Mbagħad għamilt xi 10 ijiem oħra ma' inxomm ijiem stramp ħafna, imma l-mara kellha ġimgħa diżastru. Jien u 3 tfal tiegħi kollha positive, il-mara negative, darbtejn għamilni hu l-test, darbtejn negative u kienet l-iktar waħda li kienet daħna. Ġifieri fejna trasparenza? Ma tantx. Le, hemm ħafna ambigwità huwa fenomenu li jiżviluppa l-ħin kollu. Sa again, għalhekk tlab tal-partiġanizmu għax in all fairness Malta mhux diżastru forsi ma nafx għax minix nara in person x'inhu jiġri,
Imma għajja ngħidu li morna mhux ħażin. Imma xort hemm il-mistoqsija. Inti l-iktar li turtak jekk qed nifhem sew hija l-impożizzjoni. L-impożizzjoni U li nuqqas kbir ta' trasparenza. Ukoll. li hija part and parcel ma' dal-inkwit li għandek li forsi nqarbu l-iktar li l-en mid-demokrazija u iktar viċin id-despotizmu. Eżatt, prożi. L-ewwel darba li ħassejta f'ħajti di. Fis-sens il-pajs li ngħix fih Malta, il-West. Għext fl-Ingilterra, jiena x'istar nkomplu bl-istor, għext fl-Ingilterra, għext Malta, sifirt ħafna l-Italja. L-ewwel darba li kienet li verament qed inħoss dik Però ovvjament again opinjoni tiegħi il-feeling tiegħi. ċertu affarijiet inħobb nisma' di l-opinjoni tiegħi. Li naħseb hija kienet l-iktar ħaġa qrib il-gwerra li spex ta' għexna tal-ġenerazzjoni tagħna. U konna spex ta' on high alert. U b'konsegwenza, ħafna id-drittijiet tal-libertà tagħna partikolarment naħseb l-iktar li tur tan-nies idi l-impożizzjoni li ħajkollok iddaħħal xi ħaġa f'ġismek. Titnejlek jien xtur tan-nies, laqqas dik. Titnejlek jien xtur tan-nies, għanejlek xtur tan-nies. Li għamilt 5 xhur malu u s-sograjt li nitlef dak kollu bnejt fit 8 snin. Jien kont laki ma tliftux. Għal-biznis għattajt. Għal-biznis, għal-li rajt it-tfal tijaj. Iż-żar ma jatux kasem mal-kbira ħatala 8. Kien hemm moment waqt il-Covid li kien qed nara qed tirxina għad depress u tifla ta' 8 ma naċċettax li depress. Il-mara u jien sant mitbiċċa biex nżomm minn hemm minn hawn biex naraw kif ħanżommu healthy mentally. Sewa issa dak jiena kont lucky. Ejd li daw li kienu ħafna inqas lucky minni. Li tilfu l-biznis għal kollox għal dejjem tilfu daqshekk fallew daw bankrupt. Li waqgħu f'depression, suicides li ma nisimgħux bihom ħafna minnhom. Daw kollha realtajiet li ħadd ma jista' jmerini, ħadd Malta kol. Kien hawn da realtajiet ħafna nies tilfu x-xogħol, tilfu l-business, tilfu dak kollu li ħadmu għalih. U mbagħad waslu l-meetings u kulħadd bla maskla u jiġu jagħmlu l-ostja jridu. Mela allura jiena dak li jur tan-nies, dak John, l-vaccine, l-safar, dak li jur tan-nies li jiena tfottit li ħajti bil-Covid, lift il-business, dak li ħdim talih, batej talih, u mbagħad għax issa waslu l-meetings jew għandna meta kien hemm il-futbol u ċċelebraw darba l-Furjana u darba l-Ħamrun u Paċevil il-Bajt ta' San Ġorġ 3000 żgħażagħ ġorra mela jaqgħu fuq xulxin, daw korrett tista' tispjegali fejn hu s-sens u fejn it-trasparenza u niġi nitnejjek miż-żewġ partiti fulon. Għax dik il-verità kollha, dik ħadd ma jista' jmerini fuqha di ħadd. Għalhekk qed ngħidu bil-konfidenza, da ġifieri. Sorry imma fucking it's true. It's true. Just it. Appetizer. Vera m'għandix taqsam. Ma dak huwa natura tal-podcast. Insomma, se nikkunsidraw għamlu li tridu. Jena naħseb għalija dik tixed spiex ta' l-ispirtu tenaċi ta' ġan li dejjem jixtieq il-libertà u l-indipendenza u hija evidenza ta' bniedem li għandu dak il-mindset. Naqbel, bro. M'għandi xejn iktar xinżid. Fuq diux. Turtaku, jiena għandna jintkidni kull filgħodu nara l-istess affarijiet li qed issemmien, u mbagħad nara t-tifla tiegħi għandna. Bil-maskla l-iskola. Bil-maskla l-iskola jien għandi ġiex titfal minn. Demel li ġin. Imorru l-iskola għandu waħda da ma tmurx bil-maskla kuljum. Anke nisma' l-mara. Ġibtuhom il-maskli kont ġilin għax ma taħraqhomx il-maskli. Hemm ovvjament jekk tmur it-tifla ma jdaħluwix. Imma mbagħad warrajt. Mbagħad il-meeting, u mhux il-meetings biss għax l-istramberija ta' Paċevil mhux ta' Paċevil propja tal-eluf ta' żgħażagħ fuq ir-ramla hemm kilħed ħejqa fuq xuxin. Kien hemm darba futbol, ċelebrazzjonijiet World Cup x'kien, għażna. X'inha ignoranza. Anke ma tantx jien. U kien hemm ukoll futbol Furjana u l-Ħamrun iċċelebraw fulon. Issa forsi jgħidu għax il-pulizija ma jistgħux isommu dawk in-nies kollha, right, granted, imma jgħidilna nisma' ġara hekk għax hawn Malta m'għandniex korp kbir biżżejjed u soldati biżżejjed biex nikkontrollaw dik il-massa. Okej, għad li fim imma l-inqas minn. Mhux taf kif? Taf nies li tilfu l-business. Ejja, żgur li naf in-nies, naf ħafna nies li tilfu l-business. U naf nies ukoll li tilfu x-xogħol. Wara 30 sena fl-istess job, fi żmien xahar isma' ħanarqu l-kumpanija, sorry.
Mhux hekk. Msiken kienu nies li dak biss għamlu fajjithom, għastejt kellhom skills oħrista u Transferable mhux skills. hekk. U kien hemm nies li tilfu l-business, naf ħafna nies barijiet ħbib tiegħi tilfu l-business, kellhom jalqu għax kellithom il-kera. Mhux hekk? Għax da mhux billi tajt moratorium, mhux kulħadd jagħmel moratorium. Imma insomma, jien kont wieħed mill-lucky ones. Imma ma nalaqax ħalqi għax jiena ġitni tajba, ġitni Għalfejn tajba. taħseb? Tlift balla flus jien, timmaġinax li ma ffettwatnix. Imma bqajt hemm. Imma għadni neżisti bħala business. Għalfejn taħseb li rnexxielek tibqa' teżisti? Jiena nemmen li apparti li iva kont lucky, fis-sens għax man kif taqbad tgħid. Kultant, kif jiġu l-affarijiet forsi pereżempju jinnaf għax il-posti għax xtrajtu flok rejtu, allura kelli l-moratorium għax il-gvern ġalhom jagħmlu l-moratorium lil-banek. Fuq il-loan qed Fuq il-loan, ġifieri jiena ma kellix għalfejn nħallas kera, dik waħda. Għax tiegħi xtrajtu, ġifieri ħallas ħafna minnu whatever. Tu għadella tistaqsi x'inhu moratorium bażikament huwa li l-bank jippermettilek jagħtik terminu fej permettilek li ma tħallas. Limitati, għax imbagħad il-bank dar fuq ukoll qal isma' issa l-gvern ħajbajt il-moratorium imma aħna ħajġibet kredit magħna, qedtilhom mela ħnibda nħallas fakitla miftuħ. Jiġibet kredit fuq li max? Jiġibet kredit, rekord. Bet kredit. Xorta. Wara sena ta' ġifieri jiena ħankun onest jiena nibbenkja ma' bank li qatt ma esperjenzajt bank bħalu. Li vera jistman nies, però wara sena għalli jekk. Mbagħad għalli torta tista' tieħu l-moratorium għalli però magħna records ifhimni. Għax inti miftuħ qaluli, qedtilhom alright, no problem, fair enough. Imma li kont miftuħ, in-nies xorta kienu qed jiġu jagħmlu t-pinġija. Min kelli kont miftuħ. Iva, xkont fuq li buk xhur bil-qudiem, 4-5 xhur bil-qudiem, allura inti ftaħtu n-nies qegħdin hemm. Mhix problema dik. Il-moratorium messaġġ ma kellekx bżonnu f'dak il-punt imbagħad. F'dak il-punt le, imma tinsiex li jiena waqt li kont magħluq, f'dak il-perjodu bħal kulħadd jiena l-inkam normali ta' kull xahar jiena tliftu. Kont qed tikol minn ġewwa. Il-gvern tani biex niftehmu l-gvern, seta' kemm min kien. Tani pereżempju bħala flus f'kull xahar tani qisu biex inkun eżatt bejtu 5-10% tal-li nagħmel. Ġi tista' timmaġina x'ta nagħmel bihom daw, qas il-lom ma nħallas, jew l-familja ma ngħejjex qas xejn. Again, insomma, apparti x'kienu ċirkostanzi daqsxejn eċċezzjonali. U naħseb li kont ukoll mhux laki biss imma jien matul is-snin iċċaħħad ħafna. Kien hemm nies li rajthom kulħadd ħireġ bil-Mercedes jitu jagħmlu hekk, jien minflok xtrajt Bitcoin, jien minflok xtrajt Bitchart, whatever. Ġi minn flok mort nħu baz bil-Mercedes. Għatna għalura, memx tagħmel imma mbagħad dik mbagħad storja oħra. Kont lucky John, nu. U xtrajt affarijiet li huma investimenti assets kontra liabilities. Eżatt. Xaġa li tipproduċi lek iktar flus hija asset, xaġa li qed tħallasa kull xahar hija liability, expense. U plus li hija asset li doesn't depreciate fis-sens ta' Bitchart il-probabilità iva ma kripto volatile ħafna. Ma volatile tista' tiġi ħafna kontri, tista' tiġi ħafna favorik. Kif mort bil-kripto? Kripto jena nħobba ħafna. Le, għajna għajdok, fismi għazin ma morċ ħazin, imma xaġa long term, jena investitur long term, jien minix day trader, minix dak it-tip l-investitur, għot nġbet il-profit il-ħin kollu, jena nitfoġġettem, naraw 5 snin oħrissa. Nishtiqu l-ek il-rista. Grazzi. Mela, għadinna fuq Covid, terrorizmu, Bitcoin, lura l-istoria oriġinali tijak. Xtaqt laqbat taqra fuq il-sister? Spiex ta' il-sister u tipu, intom familja li batejtu ostja? Batejna, imma ma' qodin ħafna. ħafna. Tant li Viċinek ma' xurġin? ħafna men. Aħna da termini negattivi, ma biex tifimna aħna mafja. Issa termini negattivi fis-sens li rrit nippicture hemmija biċċa waħda. Biċċa waħda, fimt jiena naf inti mhix għaddejn, aħna nitkellmu spiss, tista' tgħid kważi kuljum, ġifieri. U għalkemm kien terminu negattiv li rrid ngħid bih huwa li jiena ninnota ħafna differenzi bejn nies u bejn il-familja. U ġieli nara nies li jkunu daqsxejn meta jkun hemm problemi flok niġġieldu anke jekk hemm son niġġieldu. Però niġġieldu ħansolvuha. Però nara ħafna nies jitfgħu trab taħt it-tapit u naħseb dik problema serja fis-soċjetà tagħna. Għax dak it-trab xi darba ħejġi sendjun.
U ħatibda tiżżerżaq fuq sakemm tispiċċa fil-qiegħ. Il-familja. Jiena rajt familji jitkissru u jitkissru b'mod veri kraħ. Li l-ġenituri, tfal per eżempju, ġenituri għamlu żbalji tagħhom ukoll. Ma per eżempju tfal ma jkellmux il-ġenituri letteralment huma waslu rip il-mewt, whatever. Li aħna mlaki, aħna United ta' vera, ġifieri nikkomunikaw ħafna, nitkellmu ħafna. Ġifieri dik id-batija taqdek hu. Eżatt. Dik id-batija ġibek biċċa waħda timu. Naħseb li. U ma naqblux fuq ħafna affarijiet, għax jiena u ommi dejjem bil-problema tar-reliġjon ma naqblu xejn. Għadkom tiddibattu ġifieri. Iwa, healthily, mhux bi frustrazzjoni u mibeda xejn, m'hemmx disgwidi, aħna nħobbu xulxin immens, ġifieri jien dal-lejl mort norqod naqra ommi biex nieħu mistrieħ lejl. Ħabba l-itfal tiegħi meta jifetlilhom iqumu, nagħmel sijan werzaq mhux xorta. Fem? Fatta kulħadd hekk jagħmlu. Le ma il-mara tiegħi tinkoraġġina ħafna nagħmilha. Jiena jkolli workload kbir sija twal ta' xogħol tgħidli ġan darba fil-ġimgħa ma darba. Mmur orqod għand ommok ħalli ma tisma' xejn u torqod veru. Allura qabel noqgħod nagħmlu dak it-satejt li tampaċ b'xuna. Ġieli mhux dejjem, ġieli niddibattu. Ovvjament ma taqbilx imma tal-ġen, għax onesti ma xuġin, u ma nitfaw xej taħt it-tapi. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Di l-idea li ma tħallix it-trap jinġema taħt it-tapit? Definitely, man. Nasib mux fil-familji bis, nasib fil-biberiji. Taf kem tikber, eżatt, f'kollox. Fil-biberiji, fuq il-post ta' xogħol mod speċjali, men. Jiena per eżempju hekk ġejta u tqajt magħkom u rajt komunità maquda mennu għaw ċertu vibe. U parti kbira minna perswas li anki meta tafu li l-pinnola ħatkun vera morra, fakit tibilawa. Tipo, isma' fuq dik vera d-dejjani badi jintosterx, vera tiksirni ek l-affarijiet, men. You grow a lot, grow tem, ħafna grow tem. U fil-familja dik li achievja aħna b'dik id-batija, ma dejjem li kena ngħidu ħadniħ. U fid-batija li kienet qed iġġerraħ oħtok, meta tilfet il-vista. Mela, ejwa. Oħti fil-verità, għatista kħiġibu podcast, hija storja ispirazzjoni għalija nifisa. Oħti wkoll hija soldat tal-ħadid, u għax oħti immaġina 19 men. Again, jiena nemmen li bnidem biex vera jiżviluppa mentalment idum ħafna, jimmatura u jara fil-ħajja jiena naħseb tittaqbes it-30s mhux ħażin. Jien għallaqas jekk nara ġenerali in-nies naf bħalek, isu taqbes naqgħod 30 u taqbad isek vera tiġi f'siktek. Ta' 19 titlef għajnejha jekku. Kif ramen. Tara titlef l-indipendenza ħafna minna. Maġġor part assoluta x'dejjem trid minn ħadd ieħor. Però dil-mara rabbi ġiex titfal ħelwin immens għax fl-istessin li tilfet. Mela, immaġina. Ta' 19. Laqqa settarom sewi fis-sens daw 1, 2, 3, 4 qed jikbru u dew staxtarom 100%, fim? Daw ma kollha weġġat, però Kristin hija persuna reżiljenti ħafna u jiena llum nħares lura u nara mela dil-mara ġiet minn hemm. U kol nħu l-opportunità biex nsemmi hija again persuna spirituali, aħna nitkellmu ħafna fuq ħafna affarijiet mentali, spirituali, nikkonnektjawhom ħafna wkoll. Bejnietna ngħinu xuxinek, fimdina nippuxxina self-development lem, itfakkarni minn fejn ġew l-valuri ta' Missri u Tommi u l-frott li ħareġ minnhom u sejrin. U di mbagħad involut ruħha flok qadet tibki li nnifisha ġorok ngħadil mara qabdet involvit ruħha fil-goals tagħha, kellha involuta f'xi NGOs, kienet l-ewwel mara li ġabet Guide Dog mara, ħadet interess kbir fil-Guide Dog Foundation, kienet waħda minn tal-ewwel u dal-affarijiet llum taħdem ukoll tippromotja ħafna l-awareness għal disabilities u meta inti tiltaqa' ma' bniedem disabled biex ma tkunx awkward miegħu biex titrattaħ mod normali u tippuxxi daw il-kampanji u għandu ovvjament pożizzjoni wkoll remarkable fis-CRPD li kumpanija naħseb tal-gvern imma. Kummissjoni. Eżatt, ġifieri hi qabdet il-ferita tagħha, fimt?
U bniċċi ħaġa konkreta li tista' tibqa' servis soċjetà. Mijiet ta' snin wara l-tmuti, u jiena dik l-iktar ħaġa li niġġennem fuqha, jiena fil-fatt jietaw biex nibni legacy wkoll. Li inti tħalli warajk xi ħaġa li tibqa' servi lis-soċjetà ġenerali b'mod vera li jagħmel differenza kbira. Snin twal wara l-inti miet. U jiena self-development wasal għandi mant persuna xi 5 snin wara li miet jien smajt seminar ta' dil-persuna li huwa Jim Rohn u da bidilli ħajti f'tem ta' ġimgħa. Smajtu 6 darbit fl-istess ġimgħa kif ġisatej u daqshekk u ħajti nbidlet ħaddet volta tal-ġenn ġifieri. Ma fuq oħti dik hija. U oħtok għalmenu fil-kuntest fejn kunu fl-imkien aħna l-iktar waħda li nkollu tfaqqaċċajt u titħaq. Ma nafx l-istess. ċaċċaruna, mela, le. ċaċċaruna. ċaċċaruna, għaxanek nereferu għatfall tagħna. Le, fan loving criminal nħobb ngħidlhom dan niżin. Le, persuna mela tħobb ħafna titħaq lena tagħha ovvjament, u ġifieri. Le, fil-verità wara li ġadda kol, mhux li nbidlet xi ħafna fis-sens fl-aħħar mill-aħħar tħobb tgħix, tħobb il-ħbib, tħobb titħaq, tħobb il-familja, tgħaddi minn batijiet ħorox ħafna bħal kulħadd. U xorta waħda tkompli tgħix ħajjita għandha ġob tajjeb laħqet u tiqpa' tilħaq nemmen jiena għax m'għandix kwiet u iva hija ċajtiera ta' bħal kulħadd ġonnu jiena ħajġu ġranet fej tkellimniex menna għaddej minn ġurnata vera kera li hija very rare ma tiġri li kulħadd. U Kristina hija l-istess u għandha dark nights tagħha m'għandix dubju. Pero most definitely u tħobb titħaq ħafna u ħadniha ħafna mant il-papa tagħna x'il-papa tagħna b'mod speċjali qabel marat kien bniedem li joħroġna għandna tfal ġo restaurants li jemla u jdaħħaqna ħafna bin-nies mingħajr ma joffendihom ġifieri qas ikunu jafu. Fimt? U dik Kristin tħobb tagħmilha wkoll. Eżatt. Kristin tixbu ħafna l-papa, ħafna, ġivir intelligenti l-istess tip, akademika l-istess tip, u għanda dik it-trejt li titħaq bin-nies imma l-iskop huwa biex neħtqu fl-imkien imma mhux biex nweġġgħu l-persuni, importanti li ma ssirx taf, hopefully. Ġifieri imma le, missieri kien hekk ukoll, fimt allura. Tfakkarni naqafih, oħti ovvjament. Fl-impunt tinsi xeda qed ngħidu persuna li kważi ma tara xejn minn. Imma hekk iddeċidiet, ħadet deċiżjoni għal din mhux ħolqod tibki xortija. Issa ovvjament inti l-għadek tisker b'mod eċċessiv, l-għadek tieħu drogi. Le, assolutament. Sa frattant bil-ħaq, il-relazzjoni tiegħek mal-liġi kif kienet? Mela, jiena wara dak l-ister kollha li għadna, waħda mit-turning points tiegħi kienet li ġejt affaċċat b'kapit akkuża b'5 li kelli kastida mnistama mal-5 snin. Spjega kapit akkuża x'inhu huma. Kapit akkuża ġifieri l-pulizija kemm jistir nixxiet titfalek time biex toqtok f'xi ħaġa. Il-pulizija meta taqbdek f'xi ħaġa jew allegatament inħobb ngħid jiena xi ħadd jakkużak b'xi ħaġa, il-pulizija titfalek dawn l-akkużi li qed tissuspetta fik ma jfissirx li jkunu kollha minnu. Per esempio, jiena kelli 5 traffikartu kultivar possess u ħafna minn dal-klim insomma tal-qorti. Imma fil-verità buċċu minn qudiem ngħid ħafna minnhom kienu kollha tipo mhux vera. Imma apparti dik xi ħaġa oħra. Fil-verità mbagħad il-każ da jista' ma' 5 snin allura inti isek titlef ħajtek għal 5 snin. Għax inti ma tista' tagħmel xejn f'dawk il-5 snin, plus li ma tafx se jsir minnek. Mbagħad kelli avukata ma kienet qed twassalni assolutament imkien. In the meantime, f'daqqa waħda ma nafx xara, waqfu jibatu l-karti tal-qorti. Waqfu jibatu l-karti tal-qorti u intlaq ngħix l-Ingilterra. Tipo, ma nafx kif. Il-każ għadu qed jinstema' u inti sifirt. Ma nafx taħwida saret, però l-avukat kellem ma bdiltix għaxejjien, għax qalt li ma nafx ġara li ma jafux għandhomx biex ikomplu l-pulizija b'dittajlu ħafna klim minn da li ma nifhmux tekniku ribu. U iddeċidejt li dak il-żmien isa waqfet il-kawża rajta jien ma naf. Tlaqt ngħix l-Ingilterra u dan the meantime min Birkirkara għax mbagħad għaddew minn ħafna problemi missieri, kien hemm problemi bil-kontratti tal-kera, is-siti li qaċċatna l-barra, dak iż-żmien mbagħad minn hemm minn hawn nexxilhom iġibu post tal-housing Pembroke u ma noqogħdu Pembroke. U di kienet biex nitbiet. Fil-meta mort l-Ingilterra missier kien għadu ħaj.
Le. Mela ma fimx ħaġa. Le kien mejjet sena wara mort. Ġri l-olmor naqdu Pembroke, sewa. Allora nbidel l-indirizz, allora anke l-karti tal-qorti bdew baqgħu jibgħatu għom bil-kirkara. Għax aħna suppost kena nafżhom li bdejna l-indirizz, ma konx naf. Mbagħad fil-fatt dak iż-żmien kien hemm ispettur naqra kiesa u l-omm qatt jgħidlu ħafna xort għallax mhux billi ħrabtu qatlu ħrabna. Qatlu xi ħrabna, qatlu Malta qegħdin tibu. Qatlu bdinna l-indirizz u morna ngħixu għatlu x'kienna dis-sitwazzjoni li sit il-Kanada. U għalla insomma jgħidu t-tifel għandu l-qorti, ma ġejt Malta, insomma komplejna bil-qorti wara li missieri. Jiena nightmare minn għalija li għadda kollox, imma insomma at the end of the day it was too good to be true. U minn hemmu minn hawn baqgħet il-każ u jinbdiet l-avukata u ġibt avukat ġdid u vera kien tajb illum maġistrat. U għeni ħafna, però kien hemm ukoll persuna li hemm netfija, kien hemm ħafna nies jafu għal dil-mara, l-Marisa. Marisa Bartolo magħrufa bħala l-45 li dil-mara meta ratni qed nirranġa kont Ma spjega min hi l-45 għax. Marisa kienet pulizija vera dedikata għal xogħla, u nemmen li ħabba fek batit ħafna. Kienet mara dedikata u kienet l-ewwel akkosta kollox kienet kontrija fil-bidu. Ġiri, hija arrestatek il-45? Iwa, fuq ġiex każi arrestatni. U ovvjament iridet titfani ġewwa l-ewwel, però napprezza ħafna dik il-mara jien għax illum ma dix magħna. Napprezza ħafna għax meta ratni li qed nirranġa ħajti ġifieri li waqaft niltaqa' ma' ċertu nies li jisib xogħol li jidħal tarus li qed naqla xniekol li qed immur is-set qanat il-jurin regolari li qed nitranġa jiena f'daqqa waħda l-qorti xedet favorija fl-kontrija. Ġifieri f'daqqa waħda di fil-li qed taf kif juru l-provi. U fil-li qed tgħid il-maġistrat isma' da raġelek u da raġelek. Da raġel qed jitranġa. Iwa lill-maġistrat u nemmen li kienet parti tajba mill-logħba li jentni li mbagħad jiena li weħelt dak li jgħidu l-conditional discharge. Li jgħidu massimu ta' 3 snin, jekk tinqabad b'xi f'dak it-3 snin tiġewwa m'hemmx argumenti ġifieri. Dik mhux suspended sentence? Conditional discharge il-kelma teknika jgħidula. So, all right. Insomma, jien ovvjament kont diġà determinata x'mit missieru, bdejt nitranġa jien meta mit missieru mbagħad anke kont ovvjament ir-raġel tal-familja replacejtu in a way għax ovvjament ommi u uħti u mbagħad jiena u missier ma kienx għadu hemm, allura qis neqbad nirranġa u mbagħad il-verità li meta jiena nqatat il-kawża u ma weħilx ħabs. U to be fair, għal xi ġejt akkużat ma kontx verament ħati. Ġifier to be fair ma nafx kemm kien neħel ħabs, imma jiena ngħidu ħalli ma nkunx il-maġistrat hawnhekk. Però tant kont grat li mbagħad isni tajt line. Għamilt ftit żmien. Tajt line ieħor. Tajt line. Mhux coke. Ġalla ġon. Le, tajt line ġifieri li żgur li titqu coke fehem li. Le, ma fimtex, ovvjament. Le, partit xejn. Li jiena battu dbijet mill-kumpanija kollha konna mela magħha u ddeċidejt isma' kienet jibsa għax ovvjament inti tkun jien għamilt isu xi 12 years gazdawn u drogi. Allura ovvjament mbagħad biex isek f'daqqa waħda taf kif taqbad taqbad bejt naqqas bejt taqtax tkontx id-drogi huma wkoll. Il-coke kull ma għamilt sena ma noħroġ mid-dar. Ma noħroġ la paġa u kien biex tajta dik. Mbagħad pereżempju l-smoke għalija xorta kienet problema. Għal ħafna nies forsi ma jarawx hekk jien għalija kienet problema. X'tib ta' problema? Problema men, kienet ta' minni għażim ma nagħmel xejn jekk impejjeb moħħni biex impejjeb biss ma nagħmel xejn men. U bħali taffettwa l ħafna nies ġest ma jemmettuwix. U mbagħad hawn minn dak il-bniedem li pereżempju jpejjeb jew okkażjonalment jew tant ikun bniedem iddixxiplinat li jpejjeb biss wara l-lesta xogħol kollu fil-għaxija pereżempju, imma jien nemmen li on a regular basis jaf skont il-ġenetika tiegħek biex inkunu ċari. Jaf taffettwak naqra psikoloġikament, però skont
make-up tiegħek. Hemm ukoll minn għall-smoke, speċjal ir-relazzjoni tiegħu mal-smoke hija waħda ta' għodda. Jiġifieri bħal meta tajt inti lesti x-xogħol u mbagħad biex forsi jaqaf jaħseb biex imbagħad tkun jista' jistrieħ jipprepara Ma l-għada. nħoss li nista' niġġudika l-ħattu l-xejn għax jien għandi l-idea tiegħi fuq għall-smoke illum. Fil-fatt ma d-nimpejb xi jarqas nifs la sigaretti kollox. X'imbagħad tajt kollox. U għali imma ġifieri tikkonċedi li għalik l-smoke taħdem ċertu mod u għalik kif Għalija għal ħafna nies, għalija imma nemmen li mbagħad jien nemmen li fil-ħajja ma tistax tkun taf kollox int. Jien ma nistaqat ngħid le mhux vera dak hemm grupp ta' nies li jġibuha skuża xi jipproteġu l-vizzju tagħhom. Illi xi bl-smoke naħdem aħjar. Però mbagħad hemm grupp ta' nies li jista' jkun vera li da bis-saħħa tal-smoke qed ibati jinqas f'ċertu forsi għandu jinna f'ċertu tip ta' ADHD qawwija u bl-smoke vera qed jirregola ma nafx. Ma nipproteġi l-ħadd minnhom jien, imma moħħi miftuħ biżżejjed biex ngħid isma' jien ma nafx kollox. U ma nix raġun f'kollox. Jien il-tajt hemm nies li pereżempju mexxu intrapriżi pjuttost kbar li ikunu jew functioning stoners li jpejpu vera ftit mal-ġurnata mbagħad bil-lejl jpejpu konsiderevoli mhux l-alla ma b'mod konsiderevoli taf kif jaraw film pereżempju jpejpu żewġ joints. U mbagħad hemm min pereżempju bħal mett inti mal-ġurnata ma jmissu xejn u mbagħad fil-għaxija biex jirrilassaw. Jien għandi id-dubji tiegħi dwar kif l-smoke taffettwa l-kwalità tal-irqat. Di hemmhekk għandi. Torqod jiena naħseb li torqod fil-fond ħafna iktar bija. Ija ma naħseb hemm biżżejjed evidenza, imbagħad insomma hemm ċertu studji li tajt li pereżempju ma tidħolx fl-REM sleep u rapid eye movement sleep. Li huwa l-irqat li jikkawżalek il-ħolm u b'konsegwenza li inti biex tissorti ċertu ansjetajiet u ċertu ħwejjeġ komplikati li tkun qed tipproċessa fis-subkonxu dik ma tagħmelix. Vera? Imma provata, mhux ġast. Hija li hemm ħafna studji dwar, hemm ħafna studji. Partikolarment meta tagħmilha regolarment. Punt naħseb importanti, mod tibda tpejjeb ta' 13-il sena. U mod tibda tpejjeb ta' 23 sena. Naħseb dik id-dekej tagħmel differenza enormi. 10 snin għal. Mhux 10 snin, il-perjodu. Għax inti ta' 24 qaf tiżviluppa. Tella xi ħaġa fuq l-smoke x'kienet dik. Mela, new study suggests that marijuana use is associated with impaired sleep quality. Results show that any history of cannabis use was associated with an increased likelihood of reporting difficulty falling asleep and struggling to maintain sleep. Jekk ma tpejjibx xi mbagħad hemm dik id-dipendenza wkoll. Dik minn fejn dik id-dipendenza żgur u mbagħad għandek hux CBD u THC. Il-THC li toħloq dik il-problema żgur mhux forsi naqta rasi. Għax is-CBD taħdem fuq il-nervous system. Tirrilassak ta' fier, tiġi mellow, dik hija CBD. Però THC hija psychoactive, allura dik li tikkawża dik żgur. X'intu baċċhom xi strain qed pejjeb ukoll. Però apparti da kollu, jiena nemmen li jekk tibda tpejjeb ta' 20-24 tagħmel bil-ferm, bil-ħafna u ħafna inqas ħsara jiena naħseb il-problema jekk tibda tpejjeb from early teenage till your 20s dik hija problema żgur. Taffetwa lek l-iżvilupp, żgur. Anke l-mod kif taħseb, anke l-mod kif tiġi tfittex tiġġustifika ruħek, rajda l-ħafna behaviors, ma heavy smokers minn dukun użar. Kelli di-xort li nara bajnej għax peress li nipprova nimpjega n-nies u tibda tara ċertu traits. Però mbagħad minn jibda jpejb ta' ċertu età u jkun kontrollat differenti ħafna. Interessanti. Bħalma l-ewwel hu mhux kollox huwa. Għalija persona li l-aħjar xiex jimbdejt żgħir. Għamlet li ħafna ħsara nħoss jien fil-mod li jina kon naħsebu daw hekk u għamlet għażin ħafna. Allura jena mbagħad fil-kastija jisma' ma jena mbagħad l-istorja kollha. L-aħjar jiena xi. U kif tajta eventwalment? Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mel, għazbis konti nipprova naqta l-smoke u s-sigaretti 3 snin u qatt ma rnexxieli f'jask. Nipprova ngħid daqshekk ħampejb is-sibt biss. Sigaretta ħampejb ftit biss u dejjem nipprova u daqqa jirnexxiel u mbagħad nerġa' niġi rutina.
U konti li niprofa. U l-lum ikkonkludejt u nemmina ħafna di. U jiena di nixtieq immurna li manki karita suppostijiet hekk. U nispjega iktar dissected, imma għal-podcast ovvjament peress ħafna x'niddiskutu ħanejda fuq. Jiena nemmen li biex taqta' kwalsiasi vizzju li inti tixtieq taqta' trid bil-fors, nemmina bil-fors il-kelma, tirreplacejaħ b'xi ħaġa iktar exciting minnu. Ma tistax inti taqta' vizzju u tħalli dak il-vacuum. Inti titaqla vizzju. Per eżempju, għana eżempju vera bażiku biex kulħadd jifhem. Jekk inti taqta' sigaretti u mill-għada tibda tmur satej ġim kuljum, jew sija u nofs fil-ħodu ġim u sija u nofs fil-ħaxija ġim, għandek ċans kbir li żomma, però ma tixtaq tal-ġim u daġġi, trid tirreplesa b'xi ħaġa forsi gowl daqsxejn li lilek hemm reward li lek teċitakx forsi li l-ġim ma jeċitanix, ma forsi inti tgħid li bil-flus tas-sigaretti ħassifer 3 darbit fis-sena. Jiena li għat tibda tfaddal tal-flus tilajn u tiġi addicted biex tara dak il-font jikber. Addiction tajba. Irrid ikoll jiena fil-kastija kien self-development. Jiena kont dik f'bdejt il-business għad niftaħ Positive Vibrations l-ewwel xarejn tlieta, niltaqa' ma' da seminar fuq YouTube li mbagħad storja twila għax konti li nikkonnektja ma' x'nixtieq f'ħajti. Imma mbagħad ġidan il-seminar u tant kont intrigued, tant kont ossessjonat bil-materjal li bdejt niskopri, materjal ġdid, materjal mhux daqshekk mainstream, materjal li qatt ma smajtu la fir-reliġjon la fl-iskejjel, jew naqas naqriet konna. Li ġejt isek ħad tibda film taf li tajjeb, taf li tal-ġen dal-film imma qatt ma rajtu kulħadd jgħid li fimt u tant kulħadd qed jgħid li tajjeb li żgur tajjeb. Anki minnu xieħ, anki minnu żgħir kulħadd qed jgħid li tajjeb. Allura, tant kont kaċitat fuq dal-materjal, bajt nistudja, ġini dil-vizjoni, jina irrit nasal għawara. Ġini dil-vizjoni, kont nafezat ferrit nasal xinu l-perpis tijaj fil-ħajja. U għed biex nasal ma jistax golli daw il-vizzi. U mill-għada ma pejbx iktar, għad xej, ta' sigaret li rasmawk xej, għad. Issa 8 snin u ftit. U imma... Daqsek ilu miftuħ, Positive Vibrations? Daqsek ilu miftuħ. 8 plus xi ħaġa. 8 kon somma, naħseb jew junior. U minn dejjem hemm San Ġwanna u. Iva bħala Positive Vibrations, imma kien hemm ħunet oħra li bdejt ftit magħhom Malta. Fil-bidu ma sibx il-dak tiegħi il-way li vera xtaqt nasal u ovvjament imbagħad imnalla għax għamilt il-pass li tant kont nibża minnu li huwa riskju bħal kollox. Isma, ġviri, inti għattajt li bejn kellek il-kazijiet u inti kam kont tiffaċċa ħabs kiku għatat kontrik? Skonċ kien għalli l-avukat dak iż-żmien bli kienu qed jakkużawni għalli għandek bej 7-11 sena. U meta smajt bej 7-11 sena, hemmhekk iddeċidejt. Kont ħammut. Fuq is-siġġu. Għax minni meta tkun fir-realtà tkun taf xi ġifieri. L-avukat kien għalili naf li l-avukati ovvjament ħajajdu l-eklar biex ma jkunu għeduk xej, biex ovvjament u ma jkunu ismani. Fil-verità, taf xikun ikun tal-affarijiet tiegħu. Għax da vera ma jista' jwedek xej. L-aħħar mill-aħħar. Imma għallin għas-7. Li ġara però min kien akkużani b'ċertu affarijiet kien hemm persuna għamlet li statement bil-miktub, u mbagħad beda jlaqlaq fix-xita tiegħu u l-maġistrat isum ma tantx hemm kien hemm marizet taqbeż għalija l-affarijiet ġew kif ġew u weħild il-conditional discharge. Ġifieri da fuq statement kont se teħel 7 snin, ġifieri di evidenza ċirkostanzjali. Li meta tawn ir-rejd id-dar sabu li affarijiet dar, ma mhux ta' traffigar li sabu li. Kienu sabu li xi serrija mhux qed niddejna, serrija tal-kannabis bla affarijiet. Imma mhux. Akkużawni ta' kultivar ma sabux pjanti. Sewwa. Fehim ġifieri ma sabux pjanti. Sabu żerrija imma. Li ovvjament, to be honest, missieri kellu xabba f'rieden u kien dilettant tal-asafar tal-għana u l-qannepija żerrija li jagħtu lil dawn l-asafar regolari. Il-qannep x'inhi? Qannepija żerrija tal-ħaxixa. Qannepija kelma Maltija antika. Ġifieri, di minn dejjem hekk li konna nitmaw l-asafar. Di kont mort ix-xikilo man tal-pet shop borż hekk kollha żerrija. Xi jekk tiżraħ titla' marwana? Minn borza jitlaw lek erba'. Imma jitlaw lek erba'. Ġifieri
kienet ma nafx għadix, pero jien il-missieri kont imur xilu kilo mill-pet shop. Sewa. Bil-kirkara kont imur il-pet shop xilu kilo, għanneb. Ġiri, għaskonna flie fuq evidenza ċirkostanzjali bħal dik li huwa statement. Mbagħad kien hemm l-statement. Ma l-statement huwa spiex ta' kelma ta' ħaddieħor. Eżatt, u fil-fatt dik li ġitni tajba fl-aħħar għax hu laqlaq. Isbu ma kienx kredibbli l-bniedem. Barra minn hekk huma tinsix il-pulizija jippruvaw jibnu każ kontri. Kull tarf li jistgħu jaqbduh ħajaqbduh. Fimt? U x'inhu ħajibnu l-każ u mbagħad l-qorti tiddeċidi. Fil-fatt aħna nisimaw ħafna fej, nis jgħidu, jiġġudikaw jiġu. Dolla jbirek ħareġ, qabduħ bil-15 kilo ħareġ. Iva, ma orrajt, imma il-pulizija, il-provi, għaqduhom perfettament skont il-liġi, kellhom search warrant ġara. Għannis ma kunux jafu zaħ ġara. Mux dejjem in-nies ikunu ħatin, imma insomma. Da li kienet jixed kontri, ħabib tiegħek kien? Kien ħabib tiegħi ngħidu. Konox ngħidu acquaintance. Illum ħabib tiegħi, in a way, mux ħabib tiegħi niltaqgħu ma niltaqgħu xujek, imma meta niltaqa' min xaħar sellna l-oħra. Żbal jagħmel l-ħażin ħadd ieħor ħajd li l-isek bil-Malti Power, fimtni, mhux għalfejn ħajda, ma jiena deċiżjoni tiegħi huma tiegħi. Jekk jien ħassejt li l-bniedem firtlu liberajt li l-nifsi, fil-verità li jagħmilta, ġifieri. U kif żbaljaw stajt żbaljajt jien. Taħt il-pressjoni. U li ġara jien naf ġara. U werbruħ il-pulizija, qabduh b'ammont ta' ekstasi fuqu, werbruħ, għakellu xi każ qabel, għallu lu ħatel daqshekk ħabs, tikxef min. U jiena nemmen sal-lum naf ġara. Mill-grupp li konna dakinhar, u naħseb ħaseb li jiena kont the weakest link. Li jiena forsi kont dak il-bniedem li mhux ħanitfgħu l-ITU. Jekk jagħmel li hekk. U għana kellu raġuna xi ma tfajtum kien. Ġifieri. Ma jien naħseb li għalhekk kamela, li dak li jagħmel għalhekk għamlu għax qal minn daw in-nies mhux ħajtajjar li rasi żgur. Forsi ħara da forsi ma jagħmel li lixa għas kien ċert, imma naħseb li jien naf ma nafx in-nies josservawk ma nafx forsi jarak li ndix tifel ta' tasal tagħmel hekk jien naf. Hemmhekk naħseb li ġara xi ħaġa. It-turnaround point l-imkien. Għax qed insemmu mal-limit li sirek. L-iktar ara, għax dik il-verità li ma jkunx hemm wieħed ġon turnaround point, ma jkunx hemm wieħed, però meta jien ma weħilx ħabs, ħlift li minn dik il-ħajja nidbiet 7,000 bot. Il-bot kemm nista'. Tant li qbajtna ma nagħmilha ma ħadd minn dik il-klikka kollha ta' bil-kirkal semmejlek, ma ħadd. Ħallhom mbagħad uħud minnhom raġgħu ġej f'ħajt jitru l-ħanut. Wieħed insertu x'ħajt eżatt ma joqgħod viċin tiegħi fejn noqgħod. Imma minnhom rabbew laqal, minnhom mietu u minnhom il-ħabs. Jiġifieri nikkunsidra li nifsi fortunat ukoll għax jiena ma għamilx aħjar minn dawn in-nies biex jew ma ħelx il-ħabs jew ma għamilx overdose. Jiġifieri kien forsi kien hemm punti oħrajn li bdew jipperswaduk biex isma' ġan moħħok hemm xi ħaġa tittamel. Meta met il-papa diġà bdejt nipprova nagħmel mezz li nipprova li rabbi laqal u ma nibqax noħroġ ħafna. Ovvjament għax biex trabbi laqal bil-fors tittaqta ċertu nies u ċertu ħruġ. Imbagħad wara li met il-papa tinsiex il-każ kien għadu għaddej da wara li jien moħelx ħabs. Dik ovvjament kienet it-tieni l-ikbar ħaġa sewwa. U mbagħad kif għatlek l-ewwel erġajt ħadfit fil-kontax li ġara kien kont qed noħroġ ma' persuna, ma' tfajla. U miskina vera xaġa ta' swit il-qalb, di tfajla attakka virus telala l-moħħa u żviluppala dak li jgħidulu encephalitis, naħseb the swelling of the brain. The swelling of the brain. Taf minni, ju? Minni xnajt minni, allura, kont qed noħroġ magħha u konna qed naħsbu għall-post. Fis-sens konna tkellimna mhux konna qed naħsbu, imma konna tkellim nismanna xi sena u nofs biss konna flimkien, imma konna qegħdin tajjeb. U ġara li ġara, u jiena ma' dil-persuna mill-5 xhur l-ITU nara, mur nara kuljum proġett, u wara 5 xhur jew ftit inqas bdiet tiġi ftaħħa, għax l kienet induced coma, x'waqgħet koma għadu induced ħaġek, u mbagħad jaraw li mxi damages
brain damages u bat nistenni għatqum jien fl-aħħar di ġifieri jiena u flimkien mal-ġenituri tagħha li batew l-iktar fil-verità u jien ukoll imma mal-ġenituri tagħha. U mbagħad jiena realizzajt war li għadda kollox u ħarġet mill-isptar, realizzajt li hi ma tiftakarnix lili. U l-iktar l-indunajt għax kienu jgħidu l-nurses ara ġej il-boyfriend, ara ġej il-boyfriend. Allora jiġu moħħa xorta ta' flem boyfriend, però mbagħad irrealizzajt li darba t-tila trid immur ħdej il-papa tiegħi naqra għalt li yes of course u jiena kont naf li qabel kienet taf li missieri mejjed. Allura ndunajt hemm li ma tiftakarx vera kollox jew kważi xejn. Mbagħad bil-mod ħafna tkellimt il-ġenituri tagħha, kont għadni żgħir, kont arus ma konniex miżżewġin u tilhom jiena qed inħoss li ma tiftakarni f'xejn u ma tafx min jien fil-verità. Qedilhom jiena ma nħossnix li għandi neqpa niġi nara fl-istatu da fil-fatt sitwazzjoni baqgħet simili matul is-snin imma x'dħol f'ħafna dettalji. U dak iż-żmien kont ħażin ħafna jiena. U rġajt ħadd fil-komunità fil-dan il-grupp reliġjuż, sibt il-wens fieħu dan u hekk insomma. Però mbagħad hemmhekk bdew il-problemi. Kif sibtu hekk fil-komunità ma feċċew tal-familja isom jgħidulek ejjem tipo ġest ma jisfurzawx tagħmel jgħidulek ejja naqrem ejja darba ejja. U fil-verità fiha l-wens tagħha għax again hemm nies li 3/4 minn nies li jkun hemm vera jkunu jħobbuk u jixtiequlek il-ġid, ġifieri biex inkunu ċari. Però again mbagħad kienet dik li jisma' għax di tat-tatus tiftakar ħażin. Mbagħad kien hemm dik li wara ftit snin ġelit nisma' ġbin darba l dejjem jiena mbagħad ma kienx ġast dik l-għaqda, mbagħad bdejt nifhem il-kunċett totali ta' isma'. There's more to life. Jiena għalija biex verament tgħix il-ħajja ma tix tkun moħħok magħluq. Jekk inti orrajt u li tkattolku tiddisprezzax il-kattoliċiżmu mod totali, ma jfissirx għax hemm qassisin li żbaljaw kollha l-istess, le, tkun intelligenti. Però esplora u ħares u wara xaw, u waqra u studja u fittex u ltaqa' man-nies u tkellem u saqsi. U eventwalment U hekk għamilt. U hekk għawtlaqt. Wasal tal-dil-midġja ta' żvilupp personali. Għax ġeluni nażel u jiena ddeċidejt li d-darba mhux ħanobdihom imma ħammur u ħankompli bħajti. Sewwa. U wasal tal-dil-midġja personali li naħseb onestament li kull bniedem għandu jimxi b'mod personali ħafna. Jekk inti tħossok li tixtieq isma' mela le jiena kultant iva rid imur ħadd il-qudis niltaqgħu, mela le mhux ħanajdlek xejn, imma ħallu l-kull jiena tħalli l-bniedem fil-libertà minn amol for it. Toħroġ tipprova ġġiegħel il-persuna ħallija ħadd tagħmel affarijiet għax trid. U hekk qatt ma jinqal ankwit men. Jekk inti tħalli l-persuna fil-libertà. Qatt ma jinqal ankwit f'dak il-kuntest ġifieri. Ġa speċa semmejt il-dal Jim Rohn, din ftit familjari ma' Jim Rohn. Jim Rohn huwa mill-ikbar net. Ġifieri. Jim Rohn kien bniedem pjuttost sempliċi beda, però mbagħad sar sofistikat biż-żmien. Però kellu ħaġa sempliċi ġovih li veratejn li kien jitkellem bi kliem sempliċi li jifhmu kulħadd. U ovvjament m'għandix xi biżżejjed ġol podcast kieku stess biex ngħidha kollha, ma jekk bniedem imur ifittxu anke fuq naqra fuq YouTube, ħajtallem ħafna fuq innifsu, fuq ċertu difetti tal-karattru li aħna jkollna, kunu difetti komuni ma' ħafna bnedmin. Allura sabiħax tibda tittekil-jom waħda, tibda tiskopri l-potenzjal tiegħek. X'difetti sibt? Fija, kollha. Kollha li semma kollha kelli. Procrastination, wissa nagħmel milada. Fear of failure, ma nagħmilx għax ma mmurx infalli, allura ma nħux ir-riskju, jew għax jitqu bija għax jitnejku bija, ma nagħmilx aħjar hekk milli jitnejku bija. Illum sirt nejku bija kien trid għax kollox nagħmel. Ġifieri bis-saħħa ta' dan nies ta' dal-kodba u ħafna kodba oħrajn. It wasn't one person, it wasn't one book. Imma minn hemmhekk bdiet. Minn hemmhekk bdiet. U Bob Proctor huma l-mejn għalija, l-mejn tul iktar importanti. Mbagħad kien hemm anke nies moderni, Grant Cardone, wieħed popolari ħafna llum f'proprjetà sejżu da, u ltqajt miegħu personali hawn Malta. Irċevejt tipof li kien qiegħed holiday il-Westin u mort niġri hemm. U l-naxxin il-taqa' miegħu nieħu ritratt miegħu firma l-kodba. Somma dak l-uniku għad li naxxin il-taqa' miegħu in person, l-oħrajn. Jim Rohn kien ilu mejjed.
Ma li bdejt ngħidlu il-legacy kien ilu mejjet u bidilli ħajti. Għax għalkemm kien il-bidu kien l-iktar bidu b'saħħtu. Fil-fatt n-nies għallum da snin kollha wara naħarqu l-materjal tiegħu ħin kollu għaddej. Ġiri, minn dal-vjaġġ ta' self-development, l-ewwel ħaġa li ħadd tajt li għenek tagħmel analiżi Introspection kbira. ta' difetti tiegħek x'inhuma spiex xi sawwar il-ġan u rajt x'inhuma d-difetti. X'inhu jimblokkalek it-triq bejnek u bejn minn verament suppostin tu x'inhu l-ħolm vera tiegħek x'tixtieq. Kont taf x'inhu l-ħolm, ma int kont diġà taf x'inhu l-ħolm tiegħek. Kont naf kelli idea, u mbagħad kompla jiżdied, imma kont naf, imma kont ngħid il-mistoqsija kif għandi dil-arti. Ġovija, xogħol naraħ minn ġibla, kon ngħid dil-arti tajba kapaġi, kif m'għandix dak ix-xogħol, kif m'għandix dik il-brand, dak fimt, tgħidilha la kont dak tibda imma xorta kon ngħid imma kif ma nistax. Kelli dik il-biża anke riskju biex tiftaħ, fil-bidu żammejtna part-time, dik il-ħafna biża, fimt? U bis-saħħa ta' dal-arfin. Tagħmel dik l-imbuttatura biex inti isma' fl-aħħar tuħu leap of faith. Jiġifieri dak li ġalni u mbagħad nieħu interess għax bdejt niskopri jiena. L-imbagħad ibdew l-affarijiet u li nista' nibdilhom. Mhux le, ġifieri kien hemm ħafna affarijiet interessanti bdew l-affarijiet. Ġiri, l-ewwel pass tiegħek jekk qed nifhem sew kien id-deċiżjoni li isma' la darba ma ħelx il-ħabs jien dil-ħajja radejt il-għasarit. Ma rix nafbija. Umbat minn hemmhekk it-tieni pass kien li terġa' tibda tpinġi. Eżatt. Għax kont naf deep down u li mindu kont tfal. Dejjem kienet taffaxxinani. Għax imbagħad toqgħod tikkalibra l-mira tiegħek. Toqgħod tajt it was meant to be għax illum Alla jbirek I have a very, very successful business għax il-business ma jsir successful b'kombinazzjoni. Sinjal li l-prodott qiegħed hemm, is-servizz qiegħed hemm u kollox ġifieri. It was my patu. Imma kien hemm min kollox biex itellif niżdija. Mbagħad fl-aħħar isek tiqbad webbes tgħid jiena għalem. Meta tiqbad webbes rasek, fl-aħħar l-università jgħid warrablu x'da mhux ma jrid jaf. Ħallu ħajgħaddex mhux ħajċedi. Hekk nara l-istorja tal-bniedem, kull bniedem. Jien naħseb li min ikun fl-aħħar mill-aħħar successful ħafna fl-aħħar kulħadd ikun isu sab dak il-ħajt imkaħħal u dawn jagħti ġo fih. Isu b'xejn ma jkun tinfeta, mbagħad fl-aħħar wara li tkun ġejt iblaħ, mbagħad fl-aħħar ejja qed ngħix il-ħolma tingawdi, it's very fulfilling. U naħseb nittama li dal-podcast issa l-iktar ħaġa speċjali li xtaqna nagħmlu bih dal-podcast u li nagħtu kuraġġ il-min forsi qiegħed fil-perjodu li kont fih. Iva. Fil-fatt inti għatli li l-iskop tiegħek ukoll kien dak u jiena mill-ewwel għatlek l-istess skop tiegħi eżatt kien. Li jekk hemm nisem barra bħal set jarawh. U da mhux neċessarjament drogi, tista' forsi jgħid just diżastru ħajtek għax dejjem bżajt tagħmel dak li xtaqtu dan. Imma anke mill-ar tal-ar sitwazzjonijiet, l-iskop tal-podcast naħseb li n-nies jaraw kemm bniedem jista' jgħaddi minn tant batija u teħ il-qalb kontinu għal tul ta' snin mhux għal ġimgħa jew xahar jew tnejn, għal 10 snin, 15-il sena, 20 sena u fl-aħħar xorta jibbrejkja dik il-barrier li mhux talli tranġat naqra ħajtu talli l-lum qed ngħix il-ħolm tiegħi l-askod jiena ġraw affarijiet fajti f'daw l-aħħar snin li l-qasadni sissa ma nistax moħħi ma jistax jemmen li saru għax jien barra l-business, barra għandi l-ewwel qabel kox familja mill-isbaħ. Għandi tfal, għandi ituni ferħ enormi vera tzbi, vera sabiħ li tqattalħin magħhom, għandi mara li jiena wibitxa waħda tifimni illum bil-ġilid kollu li konna niġġildu ġili għadna naqqasna ħafna, sejrin tajjeb. Imma ovvjament li qegħdin ħobżaw sikkin, ġifier dawn l-affarijiet kollha. Barra minn hekk kien hemm affarijiet oħra, minnhom materjali minnhom mhux daqshekk, ma anke li kienu daqsxejn farfetched. Pereżempju ma fiex taħbina bilux xtrajt biċ-ċart li kon noħlom biss Għas kważi konna d-zarda noħlom li tkun tijaj, ġol irdumiet, impost vera sabiħ, cliffside u għeli izbiħ da. Fis-sens li għalija trobbija tijaj minn fej ġejjena. Issek inti twilit komdu. U għandek ċertu nolġu li għetta l-la xaġa bħal-bicċa. Ma inti ma ġejx minn fej ġejjena.
Jiena ġejt minn trobbija f'ħafna lekk. Lekk, per eżempju, immorru sinema jenu sħabi jien għandi t-ticket u mandom għal kollox. U mandom għal popcorn, għandhom għal drink, għandhom biex jixu li jridu. Jiena ġist blezat ta' t-ticket. Jiena gberġu ċertu nuqqas. Allura meta mbagħad din ġmilta art l-lumija tijaj, għaskon noħloma, ġifiri. Affarijiet, forse ħat uħor żgħar imma li akbar ħafna. Minn jihdak id-dwej jaqtiġijem u. Diri tinsaqsik fil-fat, inti artikolajt għalik nifsek xinu s-suċċess u mbagħad immirajt biex tasal għalih? U jekk iva, x'kien f'moħħok? Dak li xtaqt tasal għalih? Mela, ħanamlu jek, jiena l-ewwel net naħseb li fin-natura tiegħi dejjem kont naf li min ixtajjeb il-karattru tiegħi u min jien biex naħdem man nies għal dejjem. Minix indiskredita li taħdem man nies hija xi ħażina, assolutament. Hemm illum jeżistu kumpaniji li taħdem man nies u tasal ħafna u jkun jaqbilek iktar mill-kun rasek. Imma jiena xtaqt kelli dil-viżjoni ta' tu business, ta' tu shop, u dejjem kelli u mbagħad ovvjament it-target dak kien il-goal. Fil-ewwel. Imma d-definition ta' success tiegħi to live on your own terms. Good. Għalija success ifisser. Għax vera mhijiex l-istess sarħat. Vera mbaħar jaqsam bejn dak il-viżjoni tiegħek ta' success. U ta' dawn niskola ta' success m'għandax taqsam xejn. Success tiegħek ikun id-dwejjaq tiegħek. Fimt? U s-success tiegħek jaf li qabbadni breakdown kbir. Għax too much. Naħseb to live on your own terms hija perfetta. To live on your own terms. To live your wildest dreams. Dawk huma d-definition għali of success. Tista' tkun teacher tal-lem l-iskola. Jekk inti minn dejjem xtaq tal-lem it-tfal l-iskola, you're successful. M'għandhomx jaqsmu l-miljun u dik l-oħra. Kif xaqgħu minn ġili jaħseb għax suċċess ma nis-sinjuri biss. M'għandux jaqsmu tista' tkun il-mara tiegħi. Il-mara tiegħi successful għax xridet il-mara tiegħi. Ma l-żawġet li rridet it-tfal, zarmat il-biznis li kella għax għalija l-biznis, kienet hairdresser, għalija l-biznis li kella fejn li kolla ħafna tfal u tkun housewife u toqgħod ma' tfal full time, ma kien jiswa xejn. U jiena li Madonna kif żarmajtuhom, kon ħan iġġennen. Għax tafatu l-baħar tipo bataċka su iktar. Ġifieri s-suċċess għall-mara tiegħi u tiegħi mhux l-istess. Kif dina naħseb waħda mill-iktar affarijiet li n-nies ibatu fihom u forsi qed ngħidlek għax jiena batejt fiha kien li nażel l-għanijiet tiegħi x'inhuma. Clarity. Clarity of what I want. Of the purpose. Sewa, għax imbagħad inti once li tartikola dak li trid, dak kollu li qed tagħmel, kull eżerċizzju li qed tagħmel irid ikun qed imexxik dejjem iktar qrib. Ma tistax tibda jekk ma jkollokx dak. Jaf jinbidel ftit. Inti ma kellekx ma din il-problema, speċjalment inti. Kont naf li għalem. Fil-fatt ma tantx tista' tina parir fuq. Fil-fatt rebħet. Kif? Wieħed jażel l-aqwanijiet. Mhux tażel kultant iżda jissejjaħlek fis-sens jiena meta kelli l-levin niftakar rajt bniedem ma' bar, kellu tatuwaw fuq il-outer bajzi. U rajt it-tatus, bajt ħares li kon ġan ħoppin pinġi. Fimt? Ġifieri kon ġan aqbad bajron ħarbex u nagħmel. Imma meta rajt it-tatu fuq persuna fuq ġisem da, u rajt bajt ħares li għaddiet. Bat rajt xi ieħor. U rġajt l-attenzjoni tiegħi tipo dil-arti partikolari. Jiena ħaddori l-għalax pasta żgħar xamallaġi, fimt? Dil-arti li l-affaxxinatni. U mbagħad ta' 13 niftakar li sibt nixtri l-ewwel magazine tat-tatus. U meta ftaħtu bdejna x'inhu jsir barra minn Malta men ġej diblaħ, skirt. U ġennint u mort nibni motur u penġejt fuq koxti u. Kif tibni motur? Kif kont naf dak iż-żmien. But rotary motor ta' karozza ta' remote controls, clutch pencil battaltu, biċċa virga saldjajtom, biċċa virga oħra ma' labra tal-ħijata, naqrintinik madgalja tal-belt u jħammurru. Un penġi fuq goxti u għaddi. Da' ovvjament kif bdejt. Għada hemm il-biċċa? It-tatu għamilt cover up taħħa jien stess xorta fuq koxti xorta meta tlajtniex l-Ingilterra biex irnexxilna kwistal ġob ġol-ħanut li sibt. Għax għalli xtaf tagħmel, ma kelli portfolio, ma kelli ġejdak żmien ieħor. Tlu armali. Mbagħad bat nimpenġi fuq u beda jerni miġnu dal-Ingliż, beda jintom Maltin imġien miġnu.
Imma f'Safratan daħħalni naħdem miegħu. Min fejn daħħala f'moħħu li aħna l-Maltin imġinen? Għax naħseb għandna l-history ta' Soho, mate. Jiet niftakar fejn qiegħda Kajli. Tilab bil-mobile is-soltu. Le, ma ta' Soho kellna niltaqgħu. Ma tħok rasa qiegħda. Dikatoru għodem, raqqatta kemm jinbori. Għal-ħabba ta' Soho naħseb. Imma inti Birmingham kolt, le mux Londra. Ma ċandu xjaqsam. Imma reputazzjoni. Mal-Maltin biex kun taf Soho kienu l-iktar notorious. Le, nafna. Anki l-Ingliżi kienu joqdu attenti. Fil-fatt, dal-axar stedinna l-dal Ġana Ġus, taf minnu Ġana Ġus. Smajti. Għanna mor niklu miegħu suppost jena, inti kien il-King of Soho dak. Kien il-King of Soho. Ġan għandhom xi ħaġa Ġan. Ejja daw Ġan, John u hekk kollha għandna ntajrin astja. Self-development huwa kuġġett vast ħafna Ġun, interessanti ħafna. it-tila vojta. Ismani, ara, semmejt il-goals u kif tkun taf x'inhu. Ara, basically n-nies din il-problema. Inti hemm xi ħaġa li tixtieqha. Imma ġo moħħok tgħid dik impossibbli għalija. Ngħidu tifel żgħar li immaġina rockstar fuq stage. Allura ma jmurx għalija. That's too far-fetched. Mela ma mmurx għalija. Dik hija l-ħolma tiegħek. Dik li tara l-iktar impossibbli tilħaq diki. Li tixtieqha vjeru ma, mhux dik li taħseb li tista' tasal għalija. Li tixtieqha vjeru. Dik il-ħolma tiegħek. Kif tażel fis-sensiera kont għadni pjuttost fl-arti speċa. Kultant tiltaqa' ma daw iż-żgħażagħ li jgħidu lek isma' jiena nixtieq insir rockstar u hekk imbagħad isma'hu kantaw u jkunu għandna ċawla. Ma jkollhomx l-attributi. Ovvjament, din jafhom ukoll dan nies għadel tafhom ukoll. Mbagħad tħobb li ssib ħabib onest jgħidlek xil. Ħabib onest mhux kritiku komuni. Għax hawn ħafna experts. Xaħat li jixtieqlek il-ġid. Mela, xaħat li taf li u onest miegħek. Ġifieri il-goal kif tifhmu inti. Diffiċli biex tagħmilha, X'inhu diffiċli? Jiena ġilli kon naf nies li jridu jpinġu u naf li ma għandhomx idea ta' tpinġija, ma jridu jżuru tatwar. Ostja ma naħsibx li għattilhom minn. Le? Qabel, l-lum nagħti il-courses, allura ma nagħti il-courses, mhux ħanejlek in-diżastru ta' ma kun il-portfolio biex nara u hekk fim. Mhux ħanejlek in-diżastru, ma kien hemm każi rari fej nebatom business ma mur għamel sena privat tal-arti ta' veru u nerġu nitkellmu u s-probabbli għazimur mbagħad. Ma tajb li tkun oġġettiv. Kif tara f'tipu dik il-ħaġa li vera suppost inti minn dik il-ħaġa li kapaċi tkun? Għax jina misleading. Erġajli. Kif tara f'dik il-ħaġa li suppost int, ġveri dak li you're meant to be. Ok. Minn dawk l-affarijiet li kapaċi tagħmel. Għadni kif għadlek. Għax ġeneralment tkun l-iktar ħaġa farfetched u impossibbli għalik. Ma jgħid issaqsi. Li tintimidak. Ħanera nerġa' norganizza. Biex tissepara. Għax qiegħed issaqsik. Kif mela inti mela ħan nissimplifika billi nagħti forsi aneddotu mela erġajna inti għandek din ix-xewqa rajt il-Beastie Boys fuq it-television u qed speċna fik titqanqal din il-ħerqa kbira li inti ssir. Għax normalment ma tkunx ħaġa ta' darba u ta' mument ta' tiqpa caring ma tħallikx bi kwietek. Ma tħallikx bi kwietek. Jien niltaqa' ma' nies li jkollhom din il-ħerqa imstija l-attributi ma jkunux neċessarjament hemmhekk. Speċa kif tinnegozja naħseb dik għax speċa kif ħadd tiddeċiedi li tbiddel il-gowl imbagħad. Ħanejlek, il-gowl jista' jkun ma nafx u x'hawn weġeb il-mistoqsija ta' Adel. Inti jara jista' jkun li tkun kif ġara li tkun xi ħaġa li ilha tanti la f'ħajtek li moħħok baqa' fokat fuqha u li jekk tipprova twarraba jew jekk xi ħadd jipprova jwarrabielek, it keeps popping ma tħallikx bi kwietek. U tiqpa tgħidlek jiena qiegħda jien qed nistennik. Jista' jkun għadu mhux il-waqt u mbagħad tiddi ċertu żmien u tiġi dik il-ħaġa, però normalment mill-esperjenza tiegħi s'issa ġeneralment purpose u goal ikun dik il-ħaġa li inti li lek vera tqanqlek u tqanqallek dak in-nar ġo fik.
Però l-problema hija dik li għax tkun farfex inti tgħid man. Meta dik hija Għax l-problema diffiċli biex tkun f'dak bniedem konfidenti biżejjed biex mill-ewwel tgħid daqshekk hemm go for it. Normalment kulħadd anke minnu konfidenti, normalment kulħadd isu jħossa naqra jien ħankun rockstar jekk issemmi. The fear of failure hija naħseb Wis kbira kultant. Hija kbira għal kulħadd. U llum bis-social media l-public criticism anke minn ma jifhimx fil-ħara bil-Malti pur huwa vera dense. Ġifieri. Ubiquitous jgħidlek Anġlu Farrugia. Sorry? Alright, ħareġ il-podcast? Alright, Ħanerx. Darba kontat li bħajt nżomma ġoħħin għalli jekk saqsi 10 minn nies fit-triq li jridu Porsche kollha jfajdulek, imma wieħed biss vera jkun jrid dal-Porsche. U dak hu li joħodha. Ikun dak li jkun lest jaħdem biżejjed. Kun jaf xi jrid basically. Ġo moħħin hemm inkollu, hekk naħseb biss. Iwa, u jekk, anzi, u ħankomplu nżidu fuq dik, jekk inti tmur is-saqsi 10 minn nies meta jkollhom 20 sena xixtuq jkunu fil-ħajja, anki jekk forsi ma kinux jafu żatt il-gowl, xorta jirrispondu b'ċert entużjażmu u ishom lesti biex imorru, jaw ħajti li dal-fet saqsini, isma' jekk irid inkun. Imma mbagħad jekk tmur is-saqsija l-istess 20 ruħ meta jkollhom 50 sena, jillek għax mbagħad spiċċajt f'dal-ġob ifhimni kienx ħażin. U ma ngergruxu. Imma there's no fire in their life, fimt, ġifieri. Imma mhux kont fl-istess minn John ħajskopri ju. Però inti wieħed mill-iktar nies li naf li għalik lan kien ċar. Jien nitkellem ma' ħafna nies li meta xina jiġu nies fuq qiegħdu li isma' ġan spiex ta' tieni parir ta' kif ħanġestija ħajti spiex għax nista' nagħmel aħjar. Ma tistax tgħidilhom intu. U meta nsaqsihom, pereżempju Julian, Julian case in point. Julian bat li messaġġ fuq il-Facebook ma konx nafu, xi boomer fuq il-Messenger. U għall-isma għalli jena nixtieq nidħol fid-dinja tal-medja. Imma m'għandix idea, u vera apprezzajta jien, għalli m'għandix idea, għalli importa, speċa t-tieni parir, għatlu mela l sabiħ. Ma konx rajtu wiċċu dak iż-żmien sewwa. Għax il-profile fik żgħir ma narax katarretti u hekk anzjan. U għatlu mela, għatlu ċempilli tal-ġurnata, u tajtek ġurnata. U tajtu ġurnata biex ċempilli, insomma, u għamilna u bdejna nitkellmu. Jien ovvjament, speċta fl-istessin kont qiegħed kważi nistadu l-da bdejt ngħid ħanara x'tib ta' bniedem hu. Għax għalija bniedem li jixtieq jidħol f'industrija u mhux sempliċement jaqbad u jaffiġa ma jsib xi ħadd li jgħid naħseb da jifhem xi ħaġa f'din l-industrija u jfittex li jkellem il-dak il-bniedem għalija dak diġà xhieda ta' xi ħadd li għandu. Isu jaf xi jridu. Isu jaf xi jrid. Jekk ikoll insaqsik inti ma kellekx idea kif imma xtaqta. Kont taf li fil-medja. Kien hemm dak iż-żmien kont qed nara ħafna peress li kont qed naħdem mid-dar u hekk kont qed nara ħafna programmi differenti u bdejt ngħid ostja kemm nixtieq inkun f'dak l-ambjent. Tajt ostja l-għandu. Bdejt tajt, le ma bdejt kemm nixtieq inkun f'dak l-ambjent. Mela xtaqta. Dik meta xi ħaġa tixtieq it's a desire, burning desire, sa nżidu burning desire. Iktar ma tkun powerful il-pull, mela go for it. Jiena llum achievejt tattooing għall-inqas fuq skala remarkable ħafna. Nista' nikber ħafna iktar. Hemm ħafna affarijiet li ma għamiltux tattooing, imma għalfejn qed illum very successful, imma nista' nkompli nikber. Però jiena mbagħad barra għax kont naf li minn tkun żgħar li tattooing u da, però xorta mbagħad daħlet fin-nofs mis-self development li ġara. Bdejt naqsmu ma' ħafna nies kif għandna nasal, u mbagħad bdejt nispiċċa mbagħad. Tant qed niddedikaj lil-nies li mbagħad eventually bdejt anke nagħmel seminars ta' gruppi żgħar, one-on-ones, u beda jkolli ċertu suċċess f'dak il-kamp ukoll li qed neħdu relax għad m'għandix il-full time għalih, però għax nikteb ħafna goals kull jum u dejjem naqru. Dis-sena anki kumpanija ta' ħbib tiegħi, tnejn minn nies li għandhom kumpanija bis-sens, u avviċinawni u ħadd pjaċir ħafna li konsidraw li jiena nkun il-main speaker ta' dik il-kumpanija. Ġifieri diġà qabdet issa my next vision, my next goal. Għax inti meta tasal għal goal għar ħaġa tista' tagħmel ma jkollokx ieħor.
Inti meta taċivja xi ħaġa ċelebra u jiena ċelebrajt xi 50 darba fuq ta' tattooing ċelebrazzjoni ta' ħalli tħoss tiftakar fejn wasalt u tkun ħaqek li tiċċelebra. Imma mbagħad look on the next thing. Għax it's not always about just the goal, imma it's about il-bniedem kif jgħix. Il-bniedem ikun fl-aqwa tiegħu meta dejjem għandu skop, du xi ħaġa bis-sens, xi ħaġa li teċċi. Għalhekk semmejt il-kelma exciting, għax tkun xi ħaġa men li tqum fil-ħodu bla alarm bliku. Tkun xi ħaġa li fimt qom jitlaq bomba tlaqna. That's the kind of. Wasalt, no problema, għax hemm xi ħaġa oħra bħalissa li m'hemmx orrejt, ħan nistenna ħalli nagħti żmien tieni parir ma jimpurtax. U taf titfaċċa xi ħaġa oħra, go for it, tlaqna. Ma biex nsit ma li għattajt int, ma d-desire u koll mbagħad Julian wera azzjoni. Din hija importanti u fil-fatt tħaddidni għana rajxina. Iwa, jiena rajt il-podcast tiegħek ma' diversi nies. U f'ta The Secret, biex ma tissemma The Secret. Kellek il-Patrick. Semmilek il-klib The Secret. U mill-ewwel fil-comments daru l-critics. U għalox The Secret, jekk trid motivational speaker, ħżina. Jiena again ma nemmenx li kollox ħażin kollox tajb, issa The Secret jiena l-unika problema ninsib fih huwa very incomplete. Għax jitkellem biss fuq love attraction. U ma jaqadilekx mal-azzjoni, goal setting, preparation, sacrifice, huge setbacks u sacrifice. U jien naħseb The Secret jurtani għax naħseb li dik il-ħaġa għamela biskop. Jien naħseb li The Secret xtaq jagħti n-nies xifmu li jisma' hemm dal-ktieb li jek taqraħ bikważi tbatija ta' xej. Jek għamelek ħażin ħafna. Kemm tbiddel naqra l-mindset u f'daqqa waħda inti l-għanijiet kollha your wildest dreams jsiru realtà u għalhekk turtani. Li mhux hekk imma mbagħad ma tix tagħmel l-iżbal li taħseb li blazzjoni waħedha ħatasal. Mhux hekk. Ila għaliex jien skoprejt b'esperjenza tiegħi ġifieri għax issa li 8 snin nipprattika bla waqfin self-development. U niprattika ġifieri nikteb il-goals tiegħi b'mod vera ċar. U mbagħad biex inżomm go kart fuq dejjem miegħi, nibreakjhom f'bullet points, u insomma fuq naqra x'in inqum, naqra mal-ġurnata, naqra qabel norqod, u dik l-ewwel ħaġa li filgħodu tidħol ġo moħħi u l-aħħar ħaġa norqod biha. U ovvjament mal-ġurnata jena qed noħol azzjonijiet neċessarji, di lesta tajta bomba wasanna saw nagħmel di għarid nagħmel di u għaddej. Sewa, issa mill-esperjenza tiegħi inti jiena kif nagħlem fis-seminars tiegħi għandek 3 pillars. Inti għandek visualization, action u faith. Issa, visualization meta inti tivvisualizza fejn tittasal u tibda isek tagħmel your mental movie. Toqgħod timmaġina li diġà qiegħed hemm, toqgħod tipprova x'mhux faċli, tipprova tħoss l-emotions tal-li kieku qiegħed hemm. Mbagħad tikteb u tispjega dak kollu li qed tara, very detailed, u mbagħad bullet forms għal goals, u mbagħad you jump into action, dik hija l-biċċa li mhix qiegħda f'The Secret li għalija żball kbir għax inti minn razzjoni ma tagħmel xejn minn fuq is-sufan minn taħt tagħmel xejn. U mbagħad għax għamil dak kollu wait, you let go. Don't stress it, don't doubt it, toqgħod tifqa' moħħok għamiltu xogħolok, għamilt li ktieb tagħmiltu mela issa. Trust, għafda li dak kollu li għandek bżon ħajnaqat. U inti jek tħares lej, inti per eżempju nħodilek, jek tħares lej dan il-podcast, tħares naqas minn lura, ħatara li kellek vizjoni inizjalment, u mbagħad dej tippjana fuq il-karta. Għax qabel tmissi la pesta l-karta ma se tagħmel xejn. U mbagħad bdew jiġu n-nies kollha f'ħajtek li kellek bżonn biex verament da kollu li għandek illum u jiġi realtà u jiġi attwali. Mela inti ħaddimthom kollha għalfejn fl-aħħar mill-aħħar għamilt ħiltek kollha, però mbagħad tittaqbad u tgħid jiena għamilt l-istajt titrasta li hemm dak kollu ħajġi provdut lilek li għandek bżonn. U ġew in-nies, u ġew il-flus, u ġie l-apparat, u ġew il-nies kollha li ġew bħal illum u għamlu l-podcast tagħhom, u ġew il-patruni kollha ġew ħajqpaw ġejjin u għadhom ġejjin sissa. U xogħolok bħalissa kull mu li tiqpa' tara l-patruni jisplodu jikbru x'hemm tasal, speċjalment jekk ma titlaqx minn ġo moħħok. U l-istess taħdem fin-negattiv sfortunatament. Il-bniedem li dejjem jinkweta fuq il-mart, jossessjona fuq il-mart.
u jibżam il-mart u jitkellem fuq il-mart u għax ċikka Peppa ġalek, għax tziju tzaqwa għattaraċ u l-oħra ħarġit il-kanser u non-stop hekk. Mela serra ħra s-sekta kell-bnidem ħajibla l-mart. Taħdem ħafna jekk, imma l-action emmeda u kollu. U tu bifer jekk intu titkellem fuq il-mart biss, tant tkun stressjat u tant ikollok l-immune system tiegħek baxxa li it's a matter of time. Il-ħmar il-makusa Idura li id-dubbin u l-qawl Malti arblu, eħx tajjeb, ġifiri. Il-ħmar il-makusa idura li id-dubbin. Jien kont għamilt qabel ma kelli il-podcast, jiena kont għamilt dan il-program jismu The Future Authoring Program. Bazzikament huwa downloadable isu questionnaire, imma questionnaire dettaljat ħafna, ġifieri tagħmel ġurnata temliħ, mhux daw ta' 5 minuti, tagħmel 8 sigħat, 10 sigħat temliħ. Problema li Trid ħafna paċenzja men, imma hu jibda jiena l-ikbar problema li kelli li ma stajtx insib planijiet eżatti għal x'inhu ma tkun naf li tkun xi ħaġa li għandha x'taqsam mal-ħsieb, mal-kitba u mal-lingwa ma eżatt ma konx fim x'inhi. Mbagħad eventwalment sal-aħħar tal-ġurnata u diħat instemma naqra wannabe imma ħankun sinċir u apert miegħek u ma semmija. Kelli nagħti isem għat-tip ta' ħajja għal din il-ħajja li qed nimmaġna li hija. U wara li rajt, wara li studjajt kollox u ħriġt l-għanijiet x'inhuma u ħriġt the sub goals, eċetera, iddeċidejt li ħajt insemmija the Joe Stephen Fry Rogan Life. Issa da qabel ma kelli l-podcast sewa. Huwa l-fejrit biex ta' Joe Rogan u Stephen Fry huma tnejn min-nies li jiltaqgħu ma' ħafna li iktar Rogan segwi. Stephen Fry huwa wieħed mill-eroj tiegħi anke kellu problemi ta' saħħa mentali meta kien żgħir u mbagħad biex ta' sab kif jinnegozjahom u plas li huwa bħala artist huwa l-iktar wieħed li nidentifika miegħu għalfejn għax hu jikteb il-plays, jikteb il-films, jikteb il-stand-up, u ġest għandu ħakma straordinarja tal-lingwa li jista' japplika kważi f'kull anka pereżempju tismgħu jitkellem jagħti speech ta' satej Harvard, issa qed tisma' l-Jimi Hendrix fuq il-kitarra. Imma da qabel ma kelli podcast, qed tifhimni, ġifieri qabel ma kelli ħsieb li jkolli podcast u biex ngħid kollox, il-ħsieb li natwa podcast għaz ġit minn għandi, ġit minn għand il-bon, kien kellimni għal-isma li għandi ċaħat, li għandi bżon kelmu għax għaddej minn ADHD. Għalli da, ribtijaj għalli important t-nsel kelmu għek, u konna fu ftit il-bon, konna fu bl-internet. Għatlu mela le, insomma, nżilt, u bdejt nkellem il-dal-persona. U fl-axħar li speċa għamilt jisu xie sija nitħaddet ma dal-persona, il-bon għalli stijam s-sek tamel podcast int. Għalli kemm mint kapaċi titkellem. U minn hemmhekk insomma mbagħad eżatt wara biex ngħid kollox, tipo xi sija wara kelli appuntament mal-Franks għax kienu ħajamlu l-Man of the Year. U Andrew jekk qed tismani. U da ma' Andrew kont għadni qatt maltqajt. U qed nagħtlu u qed fuck it qed ħanar jekk hemm xi interess għalih dal-podcast. U qed jgħidli insomma nagħmlu Man of the Year u hekk għalli għandek xi proġetti oħrajn. Ma kellix podcast, għatlu għandi podcast. Għatlu titħajjar, titħol sponsor, għalija ta' nitħajjar. Bomba. But that's the way to do it, ta' that's the way to do it. Umbat wara xismu ċempilt il-kuġinuk, kuġin ta' del, il-Simon kellimt il-Simon mill-Likebs, so isma' ħanam il-podcast titħajru intom. Ija ta' nitħajru. Fuck it, ma' għamlu da' l-istja podcast, ma' U saret realtà. U saret realtà. Ullum edinaw. U ovvjament kienem Marko Wejza ma ninsijaqat edin bil-qeda u ġod il-kamra kien edvu fuqita u jiena speċi nħok rasi ta' kif ħanemlu għawek u Mark Rani inkwitati ta' kif ħanaqdu dar fuq imen għalli bro, we have your fucking back. Stja u dik li tara d-nis daqsek kapaċi għajdulek bro, we're fucking with you, don't fucking even worry about any of the huge blessing dik. Fuck man. Imma it's probably you deserve it. Fimt? Naħseb li it's a succession of things. Le, imma xorta il-blessings li għandek li huma daw l-bib tiegħek. Kultant aħna naħsbu li ma ħaqniex. Taf kif kultant isek tgħid istja. Ma was probably għamilt biżejjed ġid u għand biżejjed nies. Li n-nies jistmawk.
Allura, you found your... Ma kif għatlek Taf li diffiċli naċċettaw, si nismak tajru fucking diffiċli. U trid taqta' biċċa barra li tajt wannabe, dik trid taqtaħħa barra. It's another good way of doing things. Tgħid wannabe, kun daqsxejn żgħira, in-nies jgħidlek arroganti, koki, whatever. Kun daqsxejn żgħir iktar konfidenti, mhux wannabe, men inti għal Joe Rogan ta' Malta. Dik żgur, ġifieri, dik żgur għax rbaħtu the best posta fejna fin the best podcast intom rbaħtu le. Ija, waħda iktar saħi kollu noqgħod nagħmel l-eloġju. Ma ħed sejn tajjeb ħafna. Vera Emma ħana ġifieri ġejba law, ħana jgħidlek jiena ġibha law. Ġifieri għandek ħajkollok u jmissek. U jmissek tħallija hawnhekk f'kull podcast ukoll. Lemma li rrid ngħid huwa li l-bniedem jimxi b'intenzjonijiet, visualization goals u azzjoni, u mbagħad li għax int li jiġri meta irnexxilek tafda naqa' tneħħi ħafna mill-istress ġo fik ukoll. U ma timblokkax il-flow u jien ta' tektib il-biraħ li bdejt taqra intu fi għandek mela. The law of non-resistance, għax da blammentna fu nħobbu iżdak. The law of non-resistance x'imkien għaweda. Insomma. The law of non-resistance għawara. U dik hija propju li meta inti qed tagħmel dal-proġett u miġu għaddi u ħafna ma tajt ħadd tiġri dik ma tibda ddubita tibda qed tibblokka. Iktar ma tkun konfidenti u tistri, iktar jaqa' kollox postu. Issa mmorru naqa' heavy treat. Let's do it. Mela ħana dejjem nisimgħu nitkellmu fuq law of attraction, hija universal law inselleftek naqda ktieb li mhux ħanerġa' nsellefulek għax sibtu jiġri xina qalb il-karawett u tazzi maħsulin. Le, mhux maħsulin użati. Le, apparti ċejt. Dal-ktieb huwa fuq universal laws, u hemm ħafna kodba, ħafna materjal li they are available imma nies ma jqrawhomx. Mela nibdew naqra, n-nies jitkellmu fuq law of attraction, ħasib ħafna materjal online, 3/4 minnu fażul, tgħidli għax iktar mill-li fażul huwa ħafna komplet, allura jiġi fażul għax jekk mhux ħajwaslek mela allura mhux useful, mhux konkret, mhuwiex helpful, mhux komplut. Inti law of attraction biex tifhem li ilha l-ewwel toqgħod tistudja naqa' mhux ħażin laws, universal laws, ix-xjenza ta' warahom, hemm ħafna studji, hemm ħafna riċerka u dal-affarijiet. Per eżempju, law of attraction hija secondary law mhux primary law. Ħanibdew minn hemm secondaries u primaries. Ġifieri secondary tiġi secondary. Hemm żewġ livelli ta' ġerarkija hemm primary u secondary. Iva, għax is-secondary tiġi iddettata mill-primary, mhix awtonoma. Mela law of attraction tiġi iddettata by the law of vibration. Li basically huwa kollox fl-univers, meta taqbad il-mejda tal-mobile dit tazza lilu lilek taħt mikroskop ta' laboratorju kollha molecular structures li they are vibrating in different speeds. Imma kollox huwa jiċċaqla anki tazza solida mhix bajnek tara solida għax qed tuża physical sensory factors. Mek tuża l-intellect u l-spiritual factors tipo tosserva daqs iktar affarijiet. Għana qed ngħidu ta' molecular level. Da proċess twil biex ħan nipprova nuża affarijiet eżempji żgħar sempliċi. Naħseb il-fiżika tipprovhom dawn l-affarijiet. Iva, mela. Lemma jiena mhux ħantik lecture, jiena ħan nipprova ntik naqra affarijiet sempliċi biex jifhmu kulħadd ukoll. Biex tibda tifhem naqra. Pereżempju, xi ħaġa interessanti u da mhux tal-im tiegħi. Jiena li nixxerja mhux ta' Jean Paul. Huwa studji ta' ħafna nies li smajt mijiet ta' sigħat ta' seminars u qrajt xmara kodba. Għax jinteressani suġġett u għax għalija sar vera xi ħaġa pleasant. Issa, pereżempju, ħanibdew bl-enerġija, għax aħna ngħidu ma min jaf nixruħ, min jaf hekk, min jaf hekk ngħid. Imma mbagħad ikun hemm nies tant ikunu observers tajbin men li mhux tiegħi għaddew li huma. U vera interessanti, per esempio, qed nisma' l-wieħed jgħid, mela inti ġieli kont f'shopping mall, jew fil-baħar, jew hawnhekk, jew id-dar, jew viċin tad-dar, u tħoss li xi ħadd qed iħares lejk. U tagħmel waħdek u tinduna li hemm xi ħadd qed iħares lejk jagħmellek waħdek. Daqqa waħda dal-bniedem għax jien ħassat naqra tipo ma kellu l-ebda ġust qed iħares lejk. Inti kif kont taf li qed ġieli ħanibdew ġratlek tiġri. Għaw xattijħor għaw li għanodz mux ħazin. Mela, tista tispiega li kif kont taf li tħares lejk da? Le, assolutament ma nafxin il-biologija. Għax ma rajtux bajnejk inti? Għax mijiex biologija. Mijiex biologija? Skulli mijiex.
Jekk inti ma rajtux bajnejk, inti ma Imma rajtux. naħseb għandek sensi oħrajn li jistaw b'xi mod jifhmu. Imma x'inhu ma sensi? Fiżiċi li nafu bihom. Ix-xam, is-smieħ, it-toma, il-eyesight, insomma, x'mhux daqshekk. Il-ħass il-vista. Ġifieri mhix waħda minnhom. Sewwa, qed niftehmu. Hemm intuizzjoni inti qed tgħid. Hemm intuizzjoni li Kif mhijiex kont waħda. taf li qed ħares lejk? Kont taf li qed ħares lejk għax ħassejt b'dil parti misterjuża minnek lesta nispjegalek biċ-ċoħra. Ħassejt li l-daq qed ħares lejk għax hu qed jiffoka l-enerġija tiegħu fuqek. Qed ħares lejk li l-enerġija tiegħu ffokata fuqek. Jekk titfa' l-enerġija tiegħek f'kull proġett tiegħek dak li qed jiġri, where focus goes, energy flows. Meta qed jitfa' l-enerġija tiegħu fuqek u inti waħda minn hekk għamilt indunajt. Però hija taw mhux taraħ bajnejk, minn xommu, minn tisimgħu, minn tħossu. Imma hemm xi ħaġa li klikjat. X'inhi dik intenzjoni? Le, dik qed tħoss l-enerġija tiegħu inti, energy, that's pure energy. That's what we are, what lives in us. Ġifieri dil-qoxra li hija l-vehicle, il-ġisem, huwa il-vehicle ta' il-host forsi, ma nafx kelma ħajja, ta' dil-enerġija li xin toħroġ minnek inti tmut. Fimt? Issa, biex ngħidlek dak il-post li għaraft bih x'kien, huwa nitkellem bil-fors bl-Ingliż, għax bil-Malti m'għandniex żewġ kelmiet. Bil-Malti għandna biss moħħ. Bl-Ingliż għandna the brain, which is physical, u the mind, which isn't physical, u ngħidlek fejn hu dak il-post il-mind. Min ngħidu inti dilettanta xi ħaġa, hobbies, affert materjali. Xobb xi affert partikolari. Il-mużika tot? Il-mużika. Il-training? Tot, il-training jgħod. Alright, mela, inti tħobb il-training. Jekk ngħidlek inti fejn tmur ġim u da u l-aħħar li mort. U fejn titrejna, l-iktar ċert tħobb titrejna. Inti ħatara. Imma mhux qed tara bajnek għax qegħdin hawn maħniex qegħdin il-ġim. Qed nara bħala memorja. Imma biex qed tara taf qed tuża s-sensi fiżiċi tiegħek. Le, it's in the mind, le, dal-konċett. Imma where is it's not the brain, għax the brain il-moħħ huwa fiżiku ġol iskall. U dak huwa electronic station, switching station li jikmandaw jiddirġi l-ġisem, l-azzjonijiet u kollox u da. Issa, hija very complex u very deep bħala suġġett naf. Imma qed nipprova ntik affarijiet sempliċi. Fej rajtu l-ġim, fej rajtu, flima fejn u da. It's out of you, ma tistax fil-fatt inti ma tistax għaskiku trid. Ma tistax it-tini deskrizzjoni ta' fej qed taraħ. Ngħidu xi ħaġa iktar sempliċi jien naf għandek motor karozza dar m'intix homeless. Mela għandek id-dar, mela jekk ngħidlek id-dar tiegħek qed tara. Again, fejn qed tarax minn hawn m'intix tara bajnejk. U tgħidli hija mhux il-memorja, żid that simple fis-sens. Le, assolutament mhijiex. Hija l-memorja ma l-memorja. Il-memorja għandek kemm komplessa, taf għalfejn għandek tfal? Yes. Kemm għandek tfal? Jixbħuk wieħed minnhom? Hija. Ħafna? Le, sbieħ ta'. Ora, basically meta tfal jixbħuna, x'ħafna mit-tfal jixbħu. Le, tixbaħni. Għax il-molecular level, ġifieri l-laħam mhux il-moħħ jorruħ it's got memory in it. Għalhekk il-genetics jiqpaw jiġu. It's memory, there's memory. Ġifieri tanti komplessa, John. Tifla għandha seksu tirrepja spiex da. It's memory in the immaġina memory in the molecules. Tgħidli memorja mhux fil-moħħ. Fil-moħħ. Kif il-ġenetika teżisti wkoll, tiġi tixbek. Fil-genes. Mela mhux fil-moħħ biss. Assolutament mhux. Fimt kemm hu kompless? Issa. Ma perswas li hemm affarijiet li speċna jitħażnu fil-ġenetika li mbagħad jiġu replikati. Pereżempju. Imma they're not limited to the brain. Le, they're encapsulated. Per eżempju, ħanejlek ċarotont, jien għandi 3 tfal, 3 ibniet u żgħiranet għaddi sal 10 Widnejat ngħidli huma bil-ġixnaħat b'kol eżatt bħal tiegħi. Ġifieri, eżatt Madonna. There is memory in the molecules. Ġifieri, ara kemm hu suġġett kompless. U aħna naċċettaw u nieqfu b'dak li hija x-xam, ismier. U hemm eku ġenetiku li jena naqra affaxxinat bih li ġej qabel ma konna bnedmin.
Ġviri per eżempju għall-argument il-fat li inti tara xi ħadd li tirrispetta u tagħmillu hekk, dik hija xi ħaġa li anka ċimpanżiż jagħmlu. Ma konċ nagħmel. Mela, u hemm ħafna affarijiet speċi kif jorganizzaw f'ġerarkiji anka. Incredibbli. Insomma. Wara kemm weird, għandhom 98% mill-genetics tagħna għandiku. Hija. It's weird, man, ġifieri, imma insomma. Issa biex nissemplifika kollox, għax the mind li ma nistawx issa niddeċidu fejn u l-mind, imma jien kull marittek til-linkja naqa. U di fucking xaġa li nikkontempla naqa meta nkun qed nimmedita. Jien għamel ħafna meditation ta' The observer. Eżatt, u inti dejjem qed tipprova speċi tip ta' meditation li nagħmel jien. Li inti l-ewwel speċi ta' saf ta' komplessità hija li tibda tara fil-ħsibijiet bħala oġġetti li huma lilin mill-identità tiegħek u li qed joffrulek speċi ta' jekk inti tixtrix jew le, fis-sens jekk inti u se taċċettom bħala parti minn ħajtek jew le. U speċi dak huwa l-ewwel saf ta' meditazzjoni. It-tieni saf li huwa li fucking kompless huwa alright mela sa tilajn, da sibiet tilajn u inti jaraftom bħala oġġetti li lin mill-identità tiegħek. Osservu. Imma daw minn fejn ħirġin. U jibda jġalek, speċa u kultant u ġiri li tiġi f'punt psikadeliku waqt il-meditation li inti jisek għal 2 sekondi toħroġ minn ġismek. Rari ħafna dik. U tara ritratt ġeometriku ħafna jisek qed tara ġiri fil-kastija jisni qed nara xi virtual reality u narani bil-qiegħed hemmhekk imma ddum sekondi, 2 sekondi, 3 sekondi. U nerġa' mmur lura. U qatt ma speċtar Ħansaqsik xi ħaġa, dak il-mument titlaqlek il-biża tal-mewt, il-biża kollha li teżisti? Le. Hemm ħafna tipi ta' enlightenment, imma kelli esperjenza reċenti. Fawissu kelli li għadni. Dal-aħħar kelli esperjenza b'da li jgħidulu holotropic breathing. Mhuwiex popolari ħafna fi xtutna, jagħmluh ġewwa Sanja u stidnuni biex nippruvaħ. Sanja huwa for all intents and purposes huwa spa. Però daw apparti li jagħmlu biex ta' affarijiet ħwejjex ta' spa normali, jagħmlu wkoll sensory deprivation tank inħobbu ħafna, jagħmlu l-ice baths u jagħmlu saunas, imma jagħmlu wkoll da għandna holotropic breathing u xek. ċekja termin xtajb. Da bażikament, stidnuni biex namlu, u jina namel ħafna breathing Wim Hof, għalek namel l-ice bath, u għatu da mux probabli xaħġa simili, imma forsi naqra aktar intensa, ma nafx. U mort hemmhekk men. U inti tintefa' minn dus mal-art. L-ewwel jispjegaw lek xi tagħmel, inti bażikament trid ma tiqafx, tieħu nnifs fil-font u tneħħih. Tipo Wim Hof imma veġin. Ija imma ma taqtax, ġiri taf Wim Hof wara per eżempju ċiklu tiqaf. 30. Wara 30 tiqaf, le, da ma taqtax. Sa kemm xi sa kemm dik ħassazin? U hekk taħseb li se jiġrilek, ġifieri mela inti tant tibda tfexfex. Inti bda dejt. Jattulek għajnejk, jitfawlek headphones hekk bħal daw u tibda tisma' l-mużika u l-mużika wkoll tieħdu fuq naqata dil-avventura. U jassiguraw li m'hemm health risks u hekk ġi. Ija, mela. Ovvjament ikollok in-nies miegħek, da mhux se taqbad u tagħmilha għandna għar-rasek sewwa. U fil-bidu, ġifieri l-ewwel bdejt wara xi 5 minuti sejjer hekk, daqqa waħda bdejt inħoss nistordi u ħajt inħass ħażin u bdejt ngħid Madonna speċ ta' tajt nieqaf. Imma sakemm iddeċidejt jekk hux se nieqaf jew le, f'daqqa waħda full on fucking trip ġifieri hallucinations għal tfaċċat nanti li ilha mejta 4 snin. U meta tatek l-hallucination, ġismek waqaf jieħu nnifs jew? Le, bajt intih nnifs. Jiġri xorta tikkontrolla ma tħallġu trip. Le, għax f'dak il-ħin, sa dak il-punt, tant kun ilek tagħmilha li inti qasadek qed taħseb dwarha inti, qed tifhimni. Jibqaddej waħdu mela sewwa. Jibqaddej waħdu. Insomma, u l-ewwel kellimt il-nanti u bdejt nifhem il-weġġat ta' nanti li wirtethom li mbagħad urit jien u mbagħad rajt il-weġġat ta' missieri u mbagħad rajt ħafna affarijiet li speċa kienet l-iktar esperjenza trascendenti li għad kelli mbagħad bdejt nara l-poplu Malti miexi fuq għandna għolja li x-xemx.
Isni wasalt ġejt isu in the archetypical plane ta' Jung bdejt inħossni fej bdejt nifhem li dal-poplu għaddej fuq din il-mixja vera diffiċli and etc. Istra ma konċ naf li tista' tidħol xaħġa. Le, jiena fqajt moħħi, jiena ħsibt li ħammur hemmhekk nagħmel meditation u qalu li isma' daħa jaftara xi affarijiet. L-ewwel irrabjajt ħafna. L-ewwel meta bdew jgħidu li meta nanti bdiet tgħid li l-uġieħ tagħha. I started fucking raging imma nidajta fux kemm għadkom ġifieri dak it-tip, ġifieri jżommuni and I couldn't fucking control myself ġifieri. U mbagħad meta għadda dak il-perjodu elation kbira isni ħlist minn xi ħaġa. Qatt ma smajt xi ħaġa jien. Bro, la jwaska u daħi ma ċaħġek. Imma din minnajr ma tuża la għalek. Nirrakkomandaħħa ma tkun mentalment preparata li musa tmur tamela u xismu. Tkun mentalment fraġli. Eżatt, tkun preparat. Imma mbagħad fl-aħħar, ġifieri mbagħad fl-aħħar waqafnu ħolli, l-aħħar nofsija. Sempliċement striħajt u bdejt nara, mbagħad isu ġiet trip normali fejn tibda tara ħafna geometric shapes u fjuri u daw l-affarijiet. Bħal DMT? Bħal DMT, dak it-tip, imma mhux daqshekk full-on daqs DMT. Imma mbagħad jiġifieri mbagħad qabadni l-ġuħ. X'ngħid kollox. U kienu jafu Temawni. Le, eżatt kif Sabu kelb maħrub. Sibtek ġifiri xebba għaxi kella, maċ da tagħmlu dak it-Teobroma. Kella ħanu ta' Teobroma jaz. Le? Jina ħaferra gru bġontax. Yes, bro, għawek isu tijak sabiħti. Soma, kollok baz men, nabdik. Ifimni, interessanti zgur, għatma b'sar bċaħġa, għaxin true meditation, għaxin għadġa l-episodju, ġraw li t-nej fħajti, pero wieħed għaw s-solat da kien vera tal-bliħ. Jina xtrajt semmej dak l-irdum li xtrajt bit-ċoħra, mbat xtara ħabib tijaj partatna, insomma, spiċċajna bħafna affarijiet zbieħ. Il-power of partnership u connection me kollok bib tajbin. Ġda basically xart bit-ċarti jena. Mbagħad ġennet l-sibi xara bit-ċoħra u partatna bit-ċar xuxin u spiċċajna bżew ċartijiet kull wieħed. Fimt? Naqa differenti minn xuxin, waħda rdum biss, waħda bil-ħamrija, interessanti. U jena ma nafx nishtaqsam taf bieċeċċetina mxi f'dalit ta' tempi puni ġiwek. Ma mux neċessarjant għanda xtaqsam, pero jena mmur bil-lejl nistatu jkun hemm daw iċ-ċif u ma safar li jajtu b'mod vera partikolar għandi recording li tista' maħħilek mbagħad kif jajtu bil-lejl. U kien l-full l-istaġun kien għawissu daw jagħmlu lejl u ma jaqtawx. U jwers u salan semmaħelek tifimni kemm jajt antika. Mija fid-dajna, dinosauru jek nibda nistajlu. Bej nietom, bej taħbita tal-bahar, bej ziffarija, u jietem 14 solar taħti vojt baħ un bat il-bahar. Bil-qasab maġinak nistat, salvaġizmu. Ġiħut għandu minn tal-laħħa xie 14 solari, biex tifimni. Sek morzi għagġim, basically, biex tal-laħuda. Insomma, u għet nistenna l-ħutimis. U ma konċet nimmedita u ma provajċ namela di ġat wahda. Kont rilassat u kelli daw l-elementi kollha f'daqqa. U ġrali u di ġbart nejda nis u l-eżistijaj, waħda minnhom ommi u kien hemm xi ħadd ieħor li jifmuni u jgħidu li imma ġan di ma tistax tgħaddija bil-kliem, di bniedem irid jesperjenza għax jifmuha. Ma fl-istessin, basically ġrali ġiet isa għarfien bil-Malti pur. Knowing bl-Ingliż l-aħjar kelma li u kienet ċara John qed ngħidlek bej isni qed ngħidha li nifsi bej iżgħod jgħid li ġad li jiena li neżisti ma dal-ħol in antikismu. U f'dak il-mument biss li kienu ftit sekondi kif qed l-ewwel, f'dak il-mument biss tilqit l-biża kollha li jkollu l-bniedem tal-mewt, biża in ġenerali kien kunċett ta' strad dak il-ħin. Il-biża kienet non-existential, ma teżistix. Ġifiri l-biza tal-mewt, ġifiri jina kelli knowledge li jina dern u li ġej bil-bot ħafna. Issa di tgħid nis in ġenerali ħajtnejku bik u ħajredikolawk u ma jemnukx għax għandna vizzju, il-bnidem għandu vizzju li dak li ma jifhimx jew jirredikolaħ jew jiġħdu. U jien naħseb li wasalsaw f'ħajti u nejn ħafna nies u għadni nejn nisu neqpa
li għax ma nħobx neskludi xej. Meta nisma' bniedem it-tajd li di inti bellaħtni għax qatt ma smajt b'xi ħaġa jiena ġifieri. U di ġrat li waħedha u nixtieq li terġa' tiġrili u nixtieq li ddum fit-tul. Ma nixtiex nigrebbja u nigraspja totalment, imma li naf żgur li qatt ma ħaninsjak minn dum ħajju u nixtieq ħafna terġa' tiġrili. Interessanti, ta' vera. Immensament. Issa nkun qed nitkellmu fuq il-Windows, fuq Ma għalfejn taħseb li. Ma nafx ngħidlek. Jiena naħseb li l-elementi kif kienu enu biex għax jiena ma kontx riqet, però ma kontx fully alert, kont relaxed. Fuq speċi ta' Fixin, Sorry? Fixin. Xi satejta fil-ħodu, satej u nofsta fil-ħodu dak l-ilma. Xin namel lejl imqajjem, jien ma norqodx. Namel lejl imqajjem, immur qabel jidlam narma u xin jisbaħ inżarma. U ġrat waħeda u kont relaxed ħafna jiva u kont qiegħed li kont żgur qed nisma' n-natura men. Kont qiegħed vera happy jekk qed nisma' n-natura, qed nistriħ ta' veru mill-ħajja ġen ta' kuljum u da. Sorry għax maħġ il-mikrofon miegħi. Għamil sinjal mejjed. Nixċajta żir. Ġifieri. U di għal-kem ħasditni men, kieku nista' nafas buttuna u neħelem f'dak il-moment għalfej għax la titlaqlek il-biża men. Daqsijek, there's nothing more than that. Realizzajta f'dak il-moment. Li titlaqlek il-biża, li l-biża tisparixxi minn ġo fik, għax tirrealizza li inti m'intix mortali. Issa xagħti jgħidu għax forsi xtrabbar il-ġjuż m'għandax taqsam xejn, nassigurek mhix xi ħaġa di għax ġenna u mandu xaqsam xej, ġust kien moment ta' clarity pjuttost u li jisti għalta nibda najt imma xaġa moħbija minna men, xini dil-kwistjoni, fil-sens, għax tant ħassejtni tajjeb men. Wow. Esperienzi psikadeliċi ġili kellek inti? Kelle hija, kelle wahda u naħlef li marġax ikolli jina il-psychedelic drugs minn dejjem kont nibża minnhom. Kont nibża minnhom għax nibża nitlef il-kontroll. Taf kif tibofna drogi xorta tafx jiet hemm biqwet u ieħor ma għadek fil-kontroll. Il-psychedelic drugs once li ħadta inti tlift il-kontroll kollu. U jiena nibża dejjem kont minnhom, imma l-bitni l-kurzita kont ngħix l-Ingilterra u ħadd dawk li jgħidulhom truffles Philosopher's Stones. Philosopher's Stones. Iviva, ma tip ta' truffles żar isom raisins il-kulur. U is-psychoactive ingredient ta' ġofihom taf x'inhu? Taħlita ma' psilocybin, imma naturali dik li Le mhux hekk. Ma nafx ngħidlek 100%. Forsi sibhom li xad nistra. Int. Dik xi ħaġa oħra imma. Dawn ikteb forsi Eżatt, Philosopher's Stones truffles. Truffles forsi. Stidem ma nafx. Psilocybin tampanensis. Very rare. Tampanensis is a very rare psychedelic mushroom in the family Hymen. Oh, I give up. Originally collected in the wild in a sandy meadow near Tampa, Florida in 1977, the fungus would not be found in Florida again until 44 years later. All right, so it's a very rare type of hallucinogenic. Sejtni xfija l-ewel? Xinu dak huwa psilocybin tampanensis, psychoactive ingredient, nasab li huwa dak. Wow, ħanajdlek, għamilt minn sija ġodin joħra ġivieri. U meta ngħidlek ġodin joħra letteralment, għax inti għalhekk nibża minnhom daw id-drogi, jiena ħafna nies jgħidulek għax they're good, they're therapeutic, hemm ħafna riski guys, fis-sens moħħi u moħħok mhux l-istess. Fizikament, mod speċjali, u taħat mun l-istess. Jinġitni tajba, ċikku tiġi ħażina u jispiċċa Monte Carmeli, stat silma. U ma niddejjaqx imbeżżanni, sax naħseb lem ċertu riski. Imma jinkon tiblaħu ħattom, però tallimt minn dik l-esperjenza snin wara. Dakinhar just were weird, ġifiru ma tallimt xej li fli iktar bżajt minnhom wara saħħaħt il-biża, aħjar x'maħadx iktar. Imma 20 ta' ngħiduha kważi 20 sena wara fil-verità. 18 kont l-Ingilterra. 18. Naraf x'ħareġ. Xina mbagħad l-ewwel bdiet tajba trip.
qed nitqu qegħdin ġo dar u da. Mbagħad sieħbi ċempel huwa xwaqaf bla petrol u x'kien ħriġna mill-bib il-barra xi timur teħ il-petrol. X'kien ħriġna mill-bib il-barra waqajt betrib ta' Vjera. U bdejt nara kull imkien ħoġġiġa u bdejt naħseb li mitt u li mort l-infern u li mbagħad kien minnhom bdejt naħseb li ġennint u mhux ħaniġi lura u bdiet tibda taħseb miljon ħaġa l tlift il-kontroll daqshekk. U trib meta trititi, għaf mhux meta tritint, ġifieri għamilt 8 sigħat għaddejjek ġifieri u ġenninti ġifieri u bdejt nara xogħol. U ħriġt mill-appartament? Ħriġna u mbagħad rġajna morna, ma mbagħad għal xejn, għax mbagħad bdejt nara li sab qegħdin kontri. Imma fil-verità ġejt paranoid ukoll? Ġejt paranoid u mbagħad bdejt nara l-sħabi kollha taqalhom il-ġilda ġus kanet ribies u mbagħad qabadni għax li nixrob kemm nixrob għal xejn men. Stajt kważi nerreq lil nifsir tant bdejt nixrob li waqfuni sħabi. Ilma ma tant bdejt nixrob li waqfuni. U mbagħad pers li waqfuni, bdejhom li dal-affarijiet iktar bdejt nifrikja. Insomma, u però snin twal wara, u mbagħad by the way, man. Nċempel l-ommi biex nara nixmejjet jew le. Ħallejt isħabiet il-qumien dejja u jiġi sieħbi men. U rani bil-mobile ħaduli, u għax ħaduli iktar ħsibt ħażin u iktar ġejt ħażin. U ħaduli biex ma nġenninx l-ommi. Il-ħadd kellim tal-ommok? Le, propjament luckily kienet dik il-laqa fejn imorru u l-mobile ma kienx qed tisimgħu luckily. Imbagħad wara li spiċċat il-laqa tagħha ċemplet li fil-ħin li kont qbad isni ġej. U malli smajt leħena u ġejt. Ma l-indunajt li ma mietxu li għet nisma l-ommi ġejt, esperienzi naqa. Ma insomma, imma mbagħad issa nħares lura u tallimt ħafna minna xina ħlif bdejt nara xenni ta' infern. U li spiċċajt l-infern. U da kollu, jinħassejt nixamil ċaġa ħazina xħaddi, xħarex hemm, ħareġ dak is-subkonxju kollu li kbirt bih. Li fl-aħħar irnexxin nħares liħ. Ngħid ara naqra u sirt nobodu. Ara naqra x'biża dejjem għext fiha jiena u da għadni ngħix fiha u da u rriġektjajtu. U ġifieri hemmhekk imbagħad ovvjament tibda tobgħod dak il-biża li daħlu lek ġo fik għax il-biża hija xi ħaġa li għandek tobgħodha u tistmerra l-biża għax il-biża mhijiex dejjem utli. Kienet utli meta konna ngħixu fl-erien u jiġu t-tigri u hekk. Imma ma diġ daqshekk utli fid-dinja tal-lum. Ġieli tkun ovvjament. Imma fejqitni naqra, għax jienu mbagħad dejt nirriġektja ċertu twemmin, dejt nirriġektja ċertu għax l-infern u għallejt fakli. U rriġektjajtu u fiqt ħafna fuġi, xakkek hemm dik il-possibilità, mhux qed ngħix ħajtijek jien. Kien proċess ta' tisfija xorta. Kien, però ma nissapportjax l-ebda tip forma ta' droga jien kontra. Issa għed ignoranti, whatever. Jiem l-esperienza tiegħi m'għandek bżonnhom dal-affarijiet. Tista' tasal għalihom waħdek ċertu affarijiet. U meditation u dawn. Tippratika meditation inti? Iwa, mela. Kif? Sempliċi għall-aħħarin, the most basic form, just nifoka fuq in-nifs, biex forsi darbi nexxi niddeteċċja mill-ħsibijiet tiegħi. U tagħmilha regolari? Ġili iva u ġili le, ġili għamil stretches twal ta' żmien u vera jdispjaċini meta naqta. Għax innotajt li bil-meditation tħalt tal-ġurnata tax-xogħol u vera kalm, vera fokat, vera kalm, teħħendel kollox naqra ħjar, taħseb iktar qabel titkellem, ġifieri, very good. Meditation very healthy, di għara di kumbat fulonna li. Le, l-meditation hemm ħafna evidenza li hemm ħafna ġifieri saru ħafna studji ta' riċerka li juruk li anka s-sura ta' moħħok speċa tgħaddim il-proċess ta' neuroplasticity. Moħħok qed issemmi l-evidenza anti. Jiena l-parir tiegħi li kulħadd huwa trid l-evidenza, prova. Prova, ara inti x'jidhirlek. Ekku. Jiena ħafna mill-ta' self-development u fej wasal illum. Jien ħaġa waħda ngħid lin-nies, tagħmel il-ħadd alla tiegħek u l-bibja tiegħek, pruva l-affarijiet, ħatara u x'bullshit u x'veru. Jiena luckily for me maħliġ daqshekk ħin. 95% mill-kodba l-affarijiet kollu li qrajt skoprejt li huma veri. Kien hemm xi ħaġa żgħira ma qbilx magħha lemmu ovvjament, xorta ma jfissirx għandi raġun.
Jiena ir-riċerka toġobni għax ġifieri ara irid ikun hemm Le, definitely, tgħin, proċess ta' arbil sewwa. tgħin. Jiġifieri jekk ikun xi ħadd wetta pereżempju jiena l-aħħar darba bdejt nara dan il-podcast tal-Lex Fridman ma wieħed li jistudja l-kuxjenza il-Johns Hopkins University. Lex Fridman huwa bniedem li jiena vera joġobni u li dejjem tani kontenut li kien utli għalija. Johns Hopkins University hija waħda mill-foremost universities tad-dinja tal-mediċina. Allura speċa dak li qed jgħid dan il-bniedem fuq ir-riċerka li ilu 10 snin jagħmel biex tieħodha b'naqri Le, pis minn affarijiet oħra. 100% u pala ħafna Jordan Peterson, Bob Proctor li ħallina tleġġematilu kien bnidem kbir ta' vera, Jim Rohn, kollha mela lej mhux qed ngħid isma' don't value f'ġiħalla miskin għamela 10 snin għal ġieħna fim. Imma mbagħad tipprova xorta. Finalment jekk trid verament tara x'in il-verità, prova. Ekku. U għax kollox speċa suġġettiv għalik ukoll, bħalma konna qed ngħidu l-ewwel fuq il-ħaxixa. Ukoll, mela, 100%. Kważi kollox huwa suġġettiv. Kważi kollox. Mela, aħna għandu għal-patruni jistaqsu? Yes. Mela, il-patruni jistaqsu miġuba lilna l-kol mill-bibtana tal-Maple li sibuhom f'27 lokalità. Aktar minn hekk għand il-Maple dejjem issibu l-ħobs frisk, partikolarment il-ħobża tal-Malti dejjem friska. Għand il-Maple aktar minn hekk kejkijiet, pasti u ta' din ix-xorta għal kull xorta avvenimenti, festini, eċetera, tista' tirrikorru għalihom ukoll. Għand il-Maple, però l-aktar li nħeġġiġkom tirrikorru għand il-Maple għax huma sostenituri kbar ta' dan il-podcast. Għara tlaqna, il-patruni jistaqsu lil-ġan. Mela, nista' ngħidkun jomok din. Permessibli? Mela, din Montanaro l-dak il-ġuvni part basis, part samurai, temmek. Montanaro li jina, inti tafu li kemm il-darba nitkellem fuq il-klan Montanaro li jiġi hu Adello għul. Staqsa. Familja taddulu. Wieħed minnu. Throughout his journey with regard to his art and tattoo, did he ever feel inadequacy, self-doubt, or any other artistic blocks? Mela ovvjament u għet jistaqsik l-interess tiegħu għax huwa artist. Most definitely, very often. U to be honest, issa rari, immissadda u xabba snin u kelli xabba achievements. U xorta ġieli jiġu momenti zar li muna, pero l-lum ċertu livell ta' tattooing, allura mux daqs. Pero on the path, ħafna tant li kemm il-darba tgħid isma' nżarma, isma' ħlejt daqshekk żmien minn ħajti. U għala, mux neċessarjament għax tagħmel xogħol ħażin ġieli, għax forsa jew tkun għadek ma ksibx ċertu popolarità, allura tgħid bil-fors li xogħol mhux daqshekk. Mentri fil-verità jista' jkun sempliċement għax m'intix tagħmel marketing tajjeb. U xogħolok tal-ġen, għax jien skoprejt li hekk għalija fil-każ tiegħi, jien kont qed nagħmel xogħol tajjeb għal ammont ta' snin. U dejjem niddubita lil nifsi, mentri fil-verità x'kont qed nagħmel jien. Tajjeb imma ħadd ma jafni. U mbagħad tagħmel naqra marketing kull kelma u mat tal-grazzja tal Malta żgħira u tiġri u f'daqqa waħda kulħadd jafek. Ġi kultant mhux dejjem bil-fors il-prodott tiegħek ikun għax inti tittifhem jekk inti artist, sija jekk inti xi kraft oħra sen oħra. Ma tistax tħares lejk innifsek qatt bħala l-artist biss. Inti trid tirraġuna bħala artist, bħala businessman, għax inkella jekk inti m'intix titratta. Issa ovvjament x'tkunx il-gowl tiegħek jekk il-gowl tiegħek hija li tgħix minn fuq li taqlax tikol minnha, ma tistax titratta bħala ġast l-arti, titratta bħala arti, bħala kif qed taħares il-pubbliku leha, bħala x'inhu l-feedback tal-pubbliku minn qed jikkritika ħaġa oħra, bħala kif inti għandekx biżżejjed etikett kif tmur man-nies. Qiegħed tipprezza xogħolok sew biżżejjed li jħallilek biex tiqpa' tikber jew qed underestimate jew qed vera tieħu prezz tal-qamel u mhux qed iħallilek biex tinvesti iktar fil-business. Tid vera taħseb fuq livelli differenti. Bħala
Mbagħad fuq livell artistiku biex immorru fuq il-livell aktar granulari. Ukoll. Kien hemm xi punt fejn kien spex ta' il-breakthrough moment għalik jew forsi kont qed teħel jisu spex ma tistax tiżviluppa l-istil tiegħek. In ġenerali bħala tattoo artist, sanajt bħala tattoo artist, nismaħħa komuni mainstream li għax portrait vera diffiċli, realizm li inti tagħmel wiċċ ta' xi ħadd u ġibu eżatt da. Mbagħad sempliċement bejt isni niskopri t-teknika naqa' waħdex jiena peress li bdejt naqak minn ma tantx kien hawn korsi żgħuda l-affarijiet. U iva kien hemm breakthrough, mbagħad indunajt li kull ma kienet jisseparani il-livell ta' portraits għax jien ma kontx għamilt ħafna għadni. Il-livell ta' portraits tiegħi ma ta' naqwa nies kienu li s-sistema tiegħi ma kienx perfetta. U kont qed noħloq ħafna stress fuq innifsi għal xejn għax kieku kont naf bdi. U bdejna għara, mela orrejt, ma tix tifoka fuq il-portrait kollu, ma timxi pulsir. Tlestih minn kollox to the next road, tlestih minn u timxi scanner, printer, u timxi. Allora mbagħad kien hemm il-breakthrough għara x'għamilt l-ewwel portrait li vera pinna f'kol, minn hemm il-qodemet mela hija. Striħajt fl-aħħar. Wasalt ostja. Ġifieri jkun hemm mela ma jkunx hemm. Technical development kien, bażikament. Ejwa ma jkun hemm blocks ukoll ġieli da. Isek tgħid istja d-dejja qed nagħmel dat tibxa xogħol jien irid nesprimi ruħi, il-klijenti mhux iħalluni għax irridu bil-force di, mhux iħalluni nkun kreattiv. Naqa' minn kollox hu, kun hemm. Ġifieri. Di stramba qed ninduna li inti fucking artist tajjeb. U jiena l-arti nħobba u rari nitkellmu fuq l-arti jiena u inti. Għaru każu. Għax Għax aħna nitkellmu fuq affarijiet astratti ħafna. Għax ma ssibx ħafna ma titkellem fuqhom. Affarijiet astratti. Astratti. Iktar nħobb ngħidilhom jiena profondi għax astratti mhumiex. Għax jekk għal kollox għandek l-evidenza mela mhux astratt. Ma forsi l-evidenza mhux daqshekk ċara allura dejjem ġurnata waħda mal-oħra. Jiena li jekk tista' tipprova, jekk tista' tmur tipprattika u tiġri mela għandna ċaru. Jekk jien naqlaw bdejt ngħidlek tal-mind u inti bdejt titfixkel, mhux titfixkel, bdejt tiftakar li it's difficult to pinpoint. Kull ma rid ngħid biha dik jiena, inti tagħmel il-goals u jien għandi anke vision boards, jien nieħu ritratt. Mhux nieħu ritratt anzi għax għadha mhix għandi. Pereżempju nissejvja ritratt tal-Porsche li rrid nixtri. Nissejvja ritratti ta' tfal tiegħi healthy jiġru jagħmlu jiċċaċċraw biex dejjem jiena ġo moħħi nara perfect healthy family u nagħmilhom fuq vision board u nara flimkien mal-goals ġieli nara visualment għax your mind thinks in pictures. Inti ma tgħidx meta taħseb fuq car ma taħsibx CAR, taħseb stampa ta' karozza. Jien dik li bdejt nipprova nwassallek, meta taqra l-goals u tesprimu jien tara ħafna pictures. U that's what emphasizes u consumes you u l-action tiegħek li lem biss. Taf x'in id-differenza bejn bniedem li jikteb il-goals u bniedem li le? Li bniedem li ħin kollu his goal is on his mind in pictures, hemm iċ-ċans li subconsciously d-deċiżjonijiet toħodhom dejjem favur il-goal tiegħek. Jekk jiena qed nipprova niġi xejn pa nitfaħħa fuq għax tkellimna fuq konfidajt miegħek li palissa dak huwa l-main goal tiegħek. Jekk inġi sieħbi jgħid isma' lejla fucking 1 liter mekkel innifqawh u nġibu pizza. Hemm ċans li jekk inti tkun ossessjonajda l-aħħar ftit xhur li dak il-goal tiegħek tgħidlu li tgħidlu paċenza tgħidlu is-sibt iva mallu mit-tlieta insija men. Fimt? Darba fil-ġimgħa biss darbtejlek. Ġifieri jekk inti qed iġġemma biex tixtri l-aqwa mikrofon li jeżisti, hemm ċans li dak il-nuċċal ġdid jew l-mobile ħanħalliha issa x'moqdi. Subconscious li bda taħdem favorik flok kontrik. Ġifieri your mind thinks in pictures u flok inti tiftakar moħħok jiftakar. Tgħid ħanixtieq le żomm li ma nixtri xejn. Dak ikun daħal għalik hu is-subconscious. Ħanixtri stiek imma żomm waħda għandi bżonn niflus għalhekk. Tkun hemm dik ix-xi ħaġa always on your mind. Is-subconscious huwa podcast ieħor ostja. Bro, jiena int nista' nagħmlu 10 podcast. Li mhux ovvjament għax mhux ħanagħmlu imma. Huwa soġġett vast. Konfidenti li. Però ħafna ara jiena ħanejlek huwa dan, l-affarijiet li nkellmek fuq nista' nipprovhom. Jien m'iniex ħankellem il-ħadd fuq affarijiet li huma ġast teorija. Dik li ma nħobbx nagħmel jien. L-affarijiet nista' ngħidlek ħan ittestjaw aħi.
Ma temmennix ħan it-testjawa. Però tittamel eżatt kif ngħidlek. Mbagħad ħalli tgħid le mhux vera. Bro, naħseb għallum naħseb għadna Fidejk. dorna żewġ suġġetti istja. Nixtieq naqra din nistaqsi għal-mistiedna kollha il-feedback tiegħek tal-esperjenza. Il-feedback tiegħi personali, jiena it was very, very enjoyable, ħadd ħafna pjaċir magħkom hawn li anki sirt naf, kien hemm min diġà nafu, kien hemm min sirt nafu. Ħadd pjaċir anki ovvjament intom li ġubu li memorji l-bot, intu Mark u dar raġel mhux daqshekk il-bot imma nafu wkoll, u anke ħadd pjaċir ħafna sirna fil-kulħadd. Ġifieri, vera kienet sabiħa jekk laqda tat-tim tagħkom. Barra minn hekk kif għad fil-bidu l-podcast għalhekk kien naqra rigal. Għax li terġa' tirriviżitja ħajtek kollha. Għax letteralment dornija dawra tajba. U ġilek tapprezza minn kienu nies f'ħajtek, ħajtek x'inhi fejn wasalt, fejn kont. Ġilek tapprezza u jalla rnexxilna forsi kien hemm xattem barra li vera jħossu bla skop u jħossu li qasbis għandu xi xiex, forsi rnexxilna nixalulu mqardik in-naqra nar tal-bidu. Jalla, ġirina, jekk irnexxilna mqarnoltu persuna waħda biss kienet mhux worth it 100% ġifieri. Ekku. Xi mistoqsija tal-pubbliku ġista nikkonkludu. Le, nasab l-lejla ħan ikkonkludu, għadkom batu li messaċ li bħalissa Roberta Bela tjara l-podcast tana live. Bis-serjetà jew. Il-podcast ta' Bernard Grek. Il-podcast ta' Bernard Grek għax ħareġ il-lejla. Ferena. U xismu? Ma. Iċċuċata li dal-podcast jħarġ wara l-elezzjoni, għax tipo Roberta fejt tarana ma tiġix. Ekkuwa. Forsi tila fil-mobile ċif. Għalfej tassew ma jiġix imma fis-sens. Għalfej taħseb inti? Ma nafxu. Ma għamlu naqra projection. Tista ma jista ma jiġix ovvjament la ma ġiex imma fis-sens kieku jiena fil-qalzit tiegħu naħseb nippreferi l-niġi. Għax diffiċli, u hija forsi għax ikun hemm mistoqsijiet skomdi ovvjament u dan. Naħseb li dan huwa format. Iktar naħseb tista' tgħidli inti dubi fier. Le ara jiena naħseb li. Għax jien m'għandix l-esperjenza li għandek inti. Dan huwa format autentiku ħafna. Sewa, ġviri aħna m'hemm xejn, ġviri anka pereżempju l-ewwel għatlek, ġiri kellek x'ismu psikadeliċi, esperjenzi psikadeliċi, u mbagħad ftakart żomm da ġaqalli li kellu esperjenza, u għatlek ejja bil-ħaq kellek. Perswas li preżentatur normali fuq it-television kien ħalli hemmhekk biex ta' se jiskopri. Issa dik qed tintik eżempju wieħed ta' kemm huwa autentiku dan il-podcast. Issa li inti tibqa' partikolarment kun politiku li inti mdorri inti trejnjat biex tipropaga, inti you're doing propaganda the whole time, dodging, slipping, sliding. Biex dak dik l-estetika lingwistika iżomma għal ammont ta' ħin, partikolarment ma' xi ħadd ma' anzi mhux miegħi biss, ma' qatt ta' nies li qed ifittxu l-awtentiċità. Inti mingħajr ma trid ħatibda tħossok li inti naqra fals naħseb jien f'dak il-mument. Allura tibda speċa tibda tqarreb lejn l-awtentiċità u I think people just aren't sure how to behave. Għax inti bħala politikant it's embedded in you. Huwa training tiegħek kif qed tajt inti men. Li titin kollu tara kif Għalkemm biex nkun sinċir meta ġi Bernard ġifieri ma konx nafsa nistenna u ħassejt li kien għajdu 80% autentiku. Kien hemm momenti fejn bdejt inħoss li jistja la skużani. Daqshekk autentiku dal-aħba podcast. Mel inti jistja titfew. Nar ta' sibt imboss. Nar ta' sibt. U da, ispeċna kien hemm momenti fej ħassejt il-lalla dina retorika politika. Però isu kien qed jagħmilha għal 20 sekonda, pereżempju meta saqsejtu mistoqsija u tweġiba kienet kompletament m'għandix taqsam mal-mistoqsija għaliex aħna l-iżball li għamilna li bdejna nnessu il-ġid kollu li għamil Partit Nazzjonista ma tipo bro ma saqsejtek chill out. Ma saqsejtek. Let's try this again. Ġibidni. U minn hemmhekk imma ħassejt li kien hemm impenn minn naħa tiegħu biex jirrigrupja. U naħseb imma l-atmosfera fija nfisha ġerek. Jiena xtaqt li taf kif
Robert jifhem x'qed nippruvaw nagħmlu hawnhekk huwa spazju għal Le, it's challenging. kelma It's ħielsa. challenging. Imma setaġ, imma it's challenging, man. Meta tkun f'dik il-pożizzjoni. It's Le, challenging. It's għandek ħafna x'tiddefendi. A lot at stake, It is. A lot at stake. It is. Meta tkun ġenwinament ħanajda, tkun fl-oppożizzjoni daqsxejn inqas. Mhux hekk. Eżatt. Imma għax inti qed fuq. Fl-oppożizzjoni trid titla' fuq, imma Eżatt. Ġifieri hemm dik l-inċentiv ukoll, ġifieri Bernard Grek ovvjament is-sondaġġi hemm dik il-logħba, hemm dik il-logħba. Is-sondaġġi qed jiġdu da jitlef. Ġifieri ma nafx se jiġri fl-elezzjoni, imma sa dak il-punt meta ġifu l-podcast kien qed jitlef. Ġifieri da għalih il-podcast kien pjattaforma ta' nies li seta' jilħaq. Allura ovvjament u jaf li dal-podcast għandu udjenza kbira, għandu ċertu tip ta' udjenza, ħafna minnhom huma nies li jħobbu jaħsbu huma ħafna minn dawk in-nies li għadhom indeċiżi u jibqgħu indeċiżi sal-aħħar u jgħidlek isma' jien ħanilab karta ħammur ara ġon ħajċċellenġjani u ċċellenġjajtu kien hemm affarijiet li ma qbilniex, però jien ħajkolli l-opportunità nkellem lil nies li huma open-minded, free thinkers, eċetera, eċetera. Biex għalih nista' nara l-vantaġġ. Għal Roberta Bela forsi dak l-inċentiv mhuwiex qiegħed espliċitament hemm, imma fl-aħħar mill-aħħar jiena naħseb xi ħadd bħal Roberta Bela speċjali tifhem il-legat tiegħu verament x'inhu. Qed tifhemni? Jiġifieri x'tip Sorry, għax l-mostax insejt nitfilmu wara l-break. Nispera. Ma daqx ma daqx. Sorry, għax tajtilek, x'kont tajt. Le, kont nitkellem fuq il-legat. Ġifieri din taħdida. Legacy. Legacy, man. Din taħdida li kelli maħat ta' politikanti li speċta dejjem insaqsihom imma inti dil-ħaġa tal-politika għalfejn żob tagħmilha men. All right, interessanti, super. Speċta inti, partikolarment qiegħed fil-gvern għandek maġġoranza 40,000 seba' siġijiet or whatever the fuck. Biex inti għandek l-opportunità. Tipo, jina u inti qed nitkellmu u inti taf qed tajli taf x'inhu l-problemi tal-pajjiż li hawn nuqqas ta' ħsieb ħieles li n-nies huma devoti u mhux ħassiba. Biex inti tafhom dawn l-affarijiet. Għandek dal-vantaġġ enormi u flok tabbuża minn dak il-vantaġġ biex tifdi l-poplu għal madonni qed tużah biex tibqa' in power. What's the fucking payoff? Biex taħħa tibqa' in power, bro, anyway. Insomma, bro, fuq dik nota. Nixtieq ngħid x'kelmiet qabel nikkonkludu. L-ewwel nett nixtieq nirringrazzja lilkom li tajtuni l-opportunità li verament ħanajdlek jena retrospection tajba esprimejt naqru ħiżewda. Fil-fatt ħannu l-opportunità biex anke nindirizza b'imħabba kbira li niskolla li tawni support kbir f'ħajti. Anki jekk ma naqblu xertu affarijiet u argumenti, nixtieq vera nirringrazzjahom tal-li sempliċement kienu huma u nixtieq ħafna nitlobhom japprezzaw li hawnhekk kienu opportunità biex nkun verament onest 100%. U dan kien John Paul u anki dawk li forsi l-ewwel darba semaw nitkellem hekk, forsi ħadu għana ġewwa, ħan iddiskrivi naqal nifsi qabel fis-sens nagħlaq jien primarjament jiena missier ta' 4 tfal tal-ġen għax jiena l-raba ġej nodda daqs li waslet fil-forn. U raġel tal-familja ta' tu artist u bridem tal-familja nħobb ħafna l-familja kollha. Self-development u koll ħajkun hija l-frontiera li mistijaj. Jiena daw l-affarijiet kollha u għatej u minix nemmen li hemm dak li il-maġġoranza siguru Alla jien ma ħobbx intiħ isem imma nemmen hemm dil-forza li tikkollabora magħna mhux jiena John Paul huwa dak li mhux daqshekk reliġjuż imma jaqgħad kollox. Reġun l-spiritualità. U di qed ngħid nies li jafuni l-iktar biex huma hopefully japprezzaw li nkun verament onest. Il-qbija nittama li jiena u John it-tnej konna ta' ċertu valur għan nies li forsi jisabu naqametlu fin. U min mhux għaddi għana reklamarja nifsi min ikun rid ċertu guidance fuq self-development jista' jkun Tatjani. Il-pija verament nirringrazzjakom li l-tim kollu men tal-esperienza tal-ġen, akkoljenza unke biberija li urejtu nillum u vera xaġa sabiħa. Għandek grok jew? Ussom biex nferraw jħor. Ferraw għedha għamlu ċis tal-axar. Itfa, meta namlu noħorġu l-podcast, il-link jaw il-page tijaw fil-caption, ħalli minn kullet ikelmu insomma. Jista' jkellimni, eżatt.
Mela, to old friendships and to new horizons. Tal-ġenna. Thank you so As much konna nofstru, for thank you so much for really paying tipo kont attent inti l sħiħ kont vera attent għal dak li jattajt inti stess, għal dak li jatnajt jien, l-enerġija kienet waħda kont impenjat li l-sieħ, vera apprezzajta. Thank you. Ma nafx l-udjenza kif ħaseta, imma jien għalija dak imwiet mill-isbaħ podcast li għattamil, brother. Ringrazzjak ħafna u għalli xa propju nagħti il-valur kemm lill-podcast kemm lill-pubbliku tagħna, ġifieri dik il-verità men. Dak aħna konna l-ki biżżejjed għandna dil-ħajja u naħseb li jmiss huwa li tifrexa fuq ħadd ieħor għalli dik l-istorja. Lili tajjeb. Jalla ma jkunx l-aħar, grazzi ħabib. Salut. Good night.